Jinu bniedem ta' misterju assolut. Ftit issir tafni, ma anke meta taħseb li issir tafni, peress li jiena kozmiku, kun għad tibda. Tindaga eżatt min hu Emi Bezzina. Meta tisma' Norman Lowell jgħid li Nazism was okay at the time, inti tissottoskrivi għal dik l-idea? Naħferlu, it doesn't exist for me. He's a piece of shit. Għalfejn taħseb niddejqu nitkellmu fuq il-ħara u l-bewl. Għax għandna sens ta' inferiority complex. Li kieku kolli nagħmel sondaġġ hawnhekk biċċa kbira tan-nies jiddejqu l-bjekk. Emi jkollu jew taħares li huma qed jaħraqu. Il-ġudikanti, flimkien mal-istaff il-medjaturi li għandna fil-qorti, flimkien mal-assistenti ġudizzjarji huma katina ta' skużi biex il-proċeduri jdumu. Dina mhix iktar aċċettabbli. Qed jinbena x-xogħol li daqet ikissillek ħajtek, muru waqqa dak li qiegħed isir. Imbagħad nikkontestaw fil-qorti. Bil-telefon ngħidu kelma l-buzz. Mill-waħda neħibu tnejn. Mhux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Mela, tlaqna? Mela, qabel ma nitilqu għal-programm ma' Emi Bezzina, nfakkarkom li fis-7 ta' Lulju, nar ta' ġimgħa, nar il-ġimgħa 7 ta' Lulju, ħaniltaqgħu l-kol ġewwa l-każin tal-Madonna ta' Grazzi ġewwa Ħażabbar għall-Festa Santuwa li bla dubju se tkun l-aktar avveniment ambizzjuż ta' dan il-podcast u l-aktar ċelebrazzjoni kbira u probabbli kultant xi eċċessiva li kellna bħala komunità. S'issa jekk ma kwistajċ il-biljett, tista' tagħmel dan billi żżur il-ħolqa li hemm fid-deskrizzjoni ta' shows happening / siba x'imkien hawn taħt. Ħajkun hemm ukoll ħafna ħwejjeġ bħal fejn huma l-maggijiet, x'għad jitfal mag. Flok bħal da, maggijiet li issa nġibuhom fuq il-mejda ħatarawhom tul il-programm. Insomma, narawkom hemmhekk showshappening.com għall-biljetti. U issa għall-episodju tiegħi ma' Emi Bezzina se nitħattu dwar ħafna affarijiet interessanti fosthom il-Knisja, l-libertà tal-espressjoni, għatkellmu dwar Norman Lowell, is-sistema ġudizzjarja, x-xandiriet famużi tiegħu, il-Knisja u ħafna ħwejjeġ oħrajn. Qabel ma nkompli nixtieq infakkar li hemm qatt ta' ażjendi li appoġġjaw dan il-podcast, li jagħtu sostenn il dan il-podcast u għal daqstant jekk tixtiequ wkoll intom tappoġġjaw il-podcast wieħed mill-modijiet huwa milli tagħmlu użu tal-prodotti u servizzi ta' dawn l-uħud. Dawn l-azzjendi huma il-Browns, it-Teatru Malta, Derek Meat, l-Apex Media, il-Kutriko, il-Ferrara Casa, l-Cabs, il-Garmin, il-Maple, il-Vini e Capricci ta' Abram, kif ukoll il-Hungry Hippie fejn jien ta' sekwiet immur niltaqa' mal-mistiedna tiegħi biex insir nafhom daqsxejn qabel ma npoġġu hawnhekk. Għandhom ikel bnin immensament bnin. Apparti minn hekk il-proprjetarju huwa wkoll xef, jiġifieri il-menju għamilha u b'ħafna reqqa u b'ħafna sena u nirrakkomandah ħafna. Jaf niltaqgħu xi darba hemmhekk għax kif qed ngħidilkom ta' spiss inkun qiegħed hemmhekk. Aktar minn hekk patreon.com/John Mallija jekk tixtiequ tkunu parti minn din il-komunità li lilna tina ħafna kuraġġ intom sors ta' ispirazzjoni kbira lina. Aħna nħossuna ħafna responsabbli lejkom li nkomplu nagħmlu xogħol rigorus u impenjat u grazzi għas-sostenn l-appoġġ tagħkom li aħna ġimgħa wara ġimgħa rnexxielna dan il-podcast inwassluh jaqgħu xi mag qed nara xi mag jien fil-kant il-famuż mag ħinla xi ġmiel ta' weġġ. Ħanibki b'disbuħija kollha, ħanimla dal-mag dmuħ għall-isbuħija li huwa dal-wiċċ. Madonna ġmiel. Mela, qalet lana jien u Emi Bezzina. Kif aħna? Sur Bezzina. Tajjeb ħafna qed inħossni f'ambjent kozmiku, imħabba lina kozmiku universali transcendentali u il-miġema li għandek madwarek qed iħossuni vera rilassat magħhom għal vera huwa grupp pjaċevoli. Meta tajt li tħossok f'ambjent kozmiku, ġifieri hawnhekk dil-kozmiċità
li qed titħaddet wara tħossha wkoll, tħoss li inti Qed inħoss li hemm ħolqa bejnietkom lesti li tagħtu servizz informattiv, edukattiv, autokritiku, però kostruttiv dejjem versus soċjetà tagħna. u kif iddeduċejta dik il-ħaġa? Illa li tkellim ftit ma' n-nis li għandek madwarhom, jispjegawlek x'qiegħed isir u qed narhom kollha dedikati u jien bniedem jew persuna dedikata l ħidma li tkun qed tagħmel għalija għandha l-ingredjenti li tista' tappartieni wkoll ma' dak li jiġri lilin minnhom. Apparti biex forsi nispjega għalek għalli torjenta naqra ruħek, apparti l-uħud daw li għawek edin bjaħdmu. Hemm ukoll il-Patreons, dawk huma l-iktar sostenituri tal-podcast li jkunu qrib il-podcast u ikollhom ukoll il-privileġġ jew id-dritt li jiġu jaraw il-poddati minn hawnhekk. Proset, ġifieri dawk huma assimilati ma' dan il-grupp. U Ija. allura jiġu mdakra mill-kozmiċità li jridu tinfirex dal-programm. Tista' tin definizzjoni ta' dil-kosmiċità x'inhi? Iva, l-kozmiċità kienna propju eżempju riċenti dwar dika l-aeroplan li kraxxa fl-Amazonja, mietu numru ta' nies, però salvaw 4 tfal. Wieħed minnhom tarbija ta' propju ftit xhur. U ir-raġuni illi l-istess gvern tal-pajjiż qal li dawn in-nies għexu tista' timmaġina fil-foresta enormi tal-Amazonja li sfortunatament il-bniedem qed jipprova jeqret għall-egoizmu tiegħu bis-srieb, velenużi annimali, slavaġ, ħxejjex li huma velenużi. Dawn l-4 tfal żgħar irnexxielhom għal numru ta' jiem konsiderevoli illi isibu ixtieli illi fuqhom setaw iżommu ħajjin u dana qalu illi sar imħabba li l-ambjent tagħhom peress li huma indiġeni, peress li huma nies tal-post u kif kienet darithom ommhom propju qabel ma mietet ommhom damet 4 tim ħajja u qaltilhom xi xtieli għandhom jiklu, x'annimali jridu joqogħdu attenti. Dan huwa ħaġa man-natura. Il-kosmiċità hija il-bniedem illum qed jintilef anke f'dan il-pajjiż tagħna il għaliex irid jinqata' mill-ambjent. Kull biċċa ambjent, illi huwa sabiħ, illi jserħek, irridu nqerduh. Neqerduh biex jintellaw kostruzzjoni, ħalli nintoġbu ma' 4 qlalet illi iridu jagħmlu biss il-profitt minn fuq dar in-nies u jekk inti teqret l-ambjent, jekk inti teqret is-siġar, allura inti minti se tibqa' tgħix. Infatti hemm awtur magħruf ħafna kiteb ħafna kodba u waħda mill-iktar kliem li huwa qal meta l-bniedem jinduna li qaċċat is-siġar kollha li għandna, meta l-bniedem jinduna li qeret l-ambjent, meta l-bniedem jinduna illi kisser u qeret dak li jserħek madwarek, se tagħmel ħadd ikollu ġebla li inti bnejt u din hija lezzjoni illi ilu li wasal iż-żmien illi f'pajjiżna Malta għawdex u kemmuna u nenfasizza kemmuna irridu naħdmu biex nżommu l-ftit li baqalna. Il-kosmiċità biex nifhem sew li tittajt biha biex ħajdi tip ta' sinkroniċità mal-qiegħed man-natura, mal-eżistenza, mal-ambjent. mal-ambjent. U anka li lin barra mid-dinja il-kosmos ma jimplikax biss id-dinja, il-kosmos jimplika l-univers. Li l-mod li nġibu ruħna hawnhekk għandu implikazzjonijiet lil mid-dinja tagħna. Bla dubju ta' xejn. Jekk aħna nissinkronizzaw lil nfusna ma dak illi qed jiġri fl-univers, ġifieri pjaneti oħra, dejjem qed isibu affarijiet ġodda ix-xjenzati illi hemm, allura il-bniedem u anka id-dinja u l-umanità tibqa' teżisti. Altrimenti mixin fi triq għal-irda totali. Di li bniedem kosmiku smajt b'żewġ postijiet oħra fejn għatta u kont kurjuż, inti esklusivament f'moħħok bniedem kosmiku jew qatt ta' nies li huma nies kosmiċi, ġifieri in-nies li huma
ħolqa waħda man-natura. Iva. Dawk huma nies kosmiċi. Iva, għaw numru ta' nies li qegħdinek u għaw assoċjazzjonijiet bħal per eżempju l-Ananda Marga. L-Ananda Marga li hija soċjetà bbażata fl-Indja, però li kienu ġew hawnhekk u formaw grupp. L-Ananda Marga propju tajx anka biex inti tiekol l-ewwel titgħaddi mir-ritwal. Ritwal li żomm li kien nifsa nadif importanti ħafna li ġene personali għal kozmiċità hija essenzjali. Imbagħad li tella l-enerġija, pereżempju hemm iż-żifna tal-koxiki illi tisfina fuq il-ponot ta' subajk biex tibda tella l-enerġija titlalek mill-patata fis-sinsla ta' darek u mbagħad tibda tilluminak u tinfluwenzalek kif inti taħseb. U mbagħad tlesti tip ta' ikel illi huwa xjentifiku mhux fis-sens li hemm xi formola, imma tagħmlu u tħaltu b'mod illi meta inti qed tiklu qed isserraħ u tirrinforza dawn is-sentimenti kosmiċi. U inti tħaddan din il-kultura? Jiena inħaddan din il-kultura Tal-Ananda Marga, ġifieri? Tal-Ananda Marga, l-Ananda Marga tfisser it-triq lejn il-paċi. U anka l-kuluri li jilbsu li huwa oranġo, speċjalment il-membri dak li huma saċerdoti jeżewlhom hekk tagħhom id-dada, u anka tawni isem li huwa Hindi, l-isem Hindi tiegħi huwa Eklavje Avdiku. Eklavje Avdiku. Il-tifsira tiegħu? Il-tifsira tiegħu huwa bniedem tal-paċi u li ħaddan l-isem oriġinali li kellu li huwa Emanuel, allura jażlu lek l-ewwel ittra b'mod li tkun taqbel mal-isem li għandek u Eklavje tfisser illi inti elevajt lilek innifsek għal livell ola biex issib il-paċi, il-kontroll tiegħek innifsek u mirruxmata diffikultajiet. Speċjalment jien naħdem ta' avukat li niltaqa' kuljum il-ħajja stressanti, nervi, kulħadd irid jgħajjad, kulħadd għandu raġun. Inti mbagħad tidħol fid-dinja tiegħek kosmika, tapplika dawn il-prinċipji tal-Ananda Marga u tħossok serħan. U s-sigriet huwa il-meditazzjoni. Importanti illi inti tkun taf u timmedita. Mela, apparti il-meditazzjoni tinteressani ħafna bħala suġġett u nixtieq li nitkellmu dwarha, però qabel ħanistaqsik dwar jekk f'dan kollu li għadek kif għat li għalija kollu kemm huwa sorpriż ma konna f'xejn minn dan dwarek. Huwa bniedem ta' misterju assolut. Ftit issir tafni, ma anke meta taħseb li sir tafni, Palestina kosmiku tkun għad tibda tindaga eżatt min hu hemm ibeżżina. Hemm twemmin ta' Alla monoteistiku f'din l-istorja kollha, hemm il-monoteizmu impliċtu fiha tħaddan. Fil-fatt meta inti qed titkellem dwar il-kosmiku ifisser monoteizmu. Għaliex? Għax hekk aħna maħniex sejrin naraw di l-istruttura bħala ħaġa waħda, ħaġa li qiegħda hemm propju biex tissalvagwardana, allura m'hemm sens ta' dina il-ħolqa bejn il-bniedem, bejn id-dinja, bil-kumplament tal-pjaneti li ngħidulu l-univers. U din hija il-kosmiċità ta' dina il-kwadru kollu. Onestament, jira meta kont nisma' titkellem fuq il-kosmiċità kont naħseb li keċax il-kważi tajt binnejk kważi biex tipprovoka biex dak li jkun biex tatratta naqra attenzjoni ara kemm jgħid affarijiet stramp hemmi ħansegwuh biex ikun ta' intratteniment. Imma jidher li hemm kemm ħsieb u kemm tipprattika. Hemm bażi serja ħafna u dik hija pereżempju li qed naraw fil-pajjiż tagħna bħalissa. Natukas il-Knisja Kattolika, pereżempju, m'għandi xejn kontra tagħha, imma mhijiex f'unità mal-kosmos, għaliex għax trid tasserixxi ċertu prinċipji tagħha. Prinċipji li l-istorja tal-Knisja Kattolika kif evolviet fil-fatt hija differenti ħafna mit-twemmin ta' Kristu. Kristu kien kosmiku, Kristu kien jgħix man-natura, Kristu kien jgħix fin-natura u Kristu kien propju in-natura. Il-għaliex dejjem kien jgħid jiena u missieri li qiegħed fis-smewiet, jiekol minn dak li jsib madwaru. Li huma dal-prinċipji li jmorru kontra essenzjalment dak li huwa Kristu? Faċli. L-ewwel nett il-ġid estrem illi għandha il-Knisja Kattolika.
Jina kont il-Vatikan, fiċ-ċittà del Vatikano, kont wieħed mill-ewwel gruppi li morna dak iż-żmien mal-Prim Ministru delegazzjoni Maltija tal-Gvern Malti qed nitkellmu fis-sena 2013 il għaliex da Papa Franġisku sar Papa xarejn wara li kellna il-gvern ta' dak iż-żmien. U tqajna mal-Papa Franġisku, però tista' tara irħam tal-ifjen kwalità, lussu, kollox fidet. L-ikliet li għamlu l-kardinali, xampanja, tazzim imdawrin bid-deb u l-enfasi fuq il-materializmu. Il-Knisja hija mibnija fuq materializmu estrem, diamanti, debijiet, fidet. Dan mhuwiex kompatibbli mat-talim ta' Kristu li ridna ngħixu ħajja sempliċi, ħajja dedikata għal ġid ta' kull wieħed u waħda minnu. Komunizmu biex ngħidulu hekk Kristjan. Komunizmu jekk wieħed jistudjah, hemm il-parti illi n-nies jaraw bħala negattiva għax jiftakru fir-Russja u jiftakru fiċ-Ċina, jiftakru fil-Korea ta' nata fuq, ma effettivament il-komuniżmu mhux xejn ħlief Kristjaneżmu komunali. U dal-Kristjaneżmu komunali il-Kattoliċi m'għandniex. Anke tara d-dittatorjat, x'għamlu fi żmien l-interdett, x'għamlu meta ġew biex keċċew il-Lord Strickland minn Prim Ministru ta' Malta. L-influenza illi dawn in-nies jgħidulek pereżempju personali tiegħi għax jiena kont nemmen li l-bniedem mhuwiex skjav u għandu dritt illi jekk jiżżewweġ u żwieġ ma jirnexxix iġġib id-divorzju. Talli jiena bdejt nitkellem fuq id-divorzju pereżempju, isqof partikolari batu għalija u għaluli, oj, jew ħatiqaf titkellem dwar id-divorzju, inkella mhux se nħalluk int bħala avukat tiġi tiddefendi l-klijenti tiegħek ara xoxxenità ta' insara huma dawn il-bejjem hekk imsejħin ta' Monsinjuri. Sewwa, Monsinjur li llum miet nittama qed igawdi n-niriet tal-infern jekk jeżisti, illi propju iċaħdek. Pero, skużaj, għafek, la darba inti bnidem kozmiku u għandek u tħaddan daw il-prinċipi tal-Anna Marga, xorta f'qalbek ikollok din ix-xewqa li xi ħadd ieħor qed ibati n-nirien tal-infern. Ma taħsibx li ma nafx, jisni qed narhom inkongruenti. Le, mhumiex inkongruenti għas sempliċi raġuni illi l-kosmos ifisser ċertu unità. ċertu armonija, kinti tikser dik l-unità, jekk inti tikser dik l-armonija, allura mid-deskrizzjoni intera fix-xogħol klassiku ta' Dante, la Divina Kommedja, l-ewwel parti, jiġifieri it-traġitt fl-infern ta' dawn in-nies kollha u hemm kategoriji sħaħ illi propju għarfu illi ma jgħixux skont il-prinċipji kosmiċi. Allura hemm ebda inkongruità. U li din il-Knisja tibża tirrikonoxxih, għax il-Knisja iridu jkunu poteri totalment potenti fuq l-ignoranza tan-nies. Min jistudja u jara X'tibda tirrikonoxxi, skużani, x'tibda tirrikonoxxi l-Knisja? Tirrikonoxxi li hemm nies li qed jintebħu bl-ipokrizija u bil-qerq tagħha, bir-rejba għall-flus u bir-rieda tagħhom jixtiequ li jiddominaw. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Mela, Emi bħalma ndbaħt kellna daqsxejn ta' xkiel, kellna daqsxejn ta' interferenza fil-komunikazzjoni bej tamir kollu teknoloġiku ma issa riżolvejnieh. Imma daka ma kienx tfixkil. Dawka kienu l-ispirti maligni fuq dak li konna qegħdin ngħidu jipprovaw jissiltu u jwaqqaw il-verosibiljanza, il-verità tal-fatti li seħew. Sallum il-Knisja Kattolika trid tiġħad din id-dittatorjat, dan il-ħażen
illi kien hemm pereżempju fi żmien dal-Archbishop of Gont. Bliema dritt dan il-bniedem kellu dritt li jimponi l-interdett. Illi jgħidlek jiena min issa nqarbinek jekk inti taqra dan il-ġurnal. Dak kien bniedem illi assolutament mar kontra dak li llum ngħidu drittijiet u libertajiet fundamentali tal-individwi, però sofrew nies bħal l-avukat Mikallef Stafraċ illi jissamiet li kellu jiżewweġ fis-sagristija u Ġużellu l-Merċter bniedem li huwa koltissimu illi ma oħrajn marin difem fil-Mizbra u mbagħad imur ċali xikluna propju sentejn ilu jitfa' ftit ilma fuq il-ħamrija u jgħidilhom I am sorry. No sir, there is no you are sorry. Inti trid tagħmel biex ngħidu hekk, is-sagrifiċċji tiegħek issa biex il-ħżunija li għamilt mhux sempliċement apoloġija, imma attwalment tatwa b'mod prattiku. L-Knisja da ma tridx tagħmlu. Imma l-apoloġija hija l-ewwel pass li tammetti li istituzzjoni tammetti hemmhekk kelli żball. Mhijiex apoloġija. Qatt ma saret apoloġija formali. Hija ipokrizija. Hija ipokrizija. Le, danna kol ma qalu il-Knisja ċali xikluna qed ngħid. Il-Knisja jiddispjaċiha ta' dak illi sar. Imma ma saritx apoloġija formali u viżibbli, infatti insemmi ħabib tiegħi il-Jason Mikallef li huwa il-chairman tal-Aġenzija għal Reġenerazzjoni tal-Belt Valletta, illi dana mill-kwartieri tiegħu illi propju qegħdin fit-triq San Kristoforu minn fuq il-bejt tista' tara il-ġnien enormi illi hemm tal-kurja arċiveskovili fit triq l-Arċisqof il-Belt fejn jinstemaw il-każijiet tal-annullamenti ekklesjastiċi u tagħna Jason qal isma' hemmhekk għandu jitla' monument sinifikattiv tan-nies kollha illi mħabba din il-krudeltà, imħabba din l-ipokrizija, imħabba dan l-antikristjaneżmu illi enforzat il-Knisja biex dawk li ma jridux jaqblu magħha għax kienet ipokrita difnuhom fil-Mizbla, dawna almenu jkollhom monument ħan iddedikaw lil din it-traċedja li seħet pajjiżna. Għalfejn hu importanti dal-monument? Il-monument huwa importanti bħalma huwa importanti il-monument tas-7 Ġunju, bħalma huwa il-monument li hemm fi Pjazza Indipendenza ta' Dummi Kilċerri u sħabu 1799 u monumenti oħra ta' nies illi llum u qatt ma kienu intimament marbuta ma' Malta imma servew hawnhekk bħal dawk li għandna ta' gvernaturi illi kellna u ħan nispjegaw id-dawa ta' Reġina Vittoria dik x'qed tagħmel iżjed fil-pjazza imsejħa tal-Premier. Sewwa x'qed tagħmel hemmhekk dik. Dak il-monument inneħħuh minn hemm nagħmluh x'imkien illi nfakru il-ħolqa tagħna li kellna mal-Imperu Ingliż, però hemmhekk għandu jieħu post xi persuna jew persuni prominenti. Min ħaqqu dak l-ispazju? Jiena ngħid għandu jkun monument ġenerali għal poplu Malti li jissimbolizza il-ġlieda tal-poplu Malti fil-gwerra, il-ġlieda tal-poplu Malti biex akkwista il-ħelsien, il-ġlieda tal-poplu Malti meta ġi it-turufnat anka mill-istess Knisja Kattolika, irid ikun monument simboliku. Kif hemm Kastilja pereżempju. Semmejt ħafna taqtijiet tal-poplu Malti. It-taqtija tal-poplu Malti llum x'inhi? It-taqtija tal-poplu Malti hija kontra il-Kostruzzjoni, kontra min qed jabbuża għax huwa bil-poġġut ma' xi politiċi u nies li għandhom influenza li qed jisirqu art il-poplu jew jieħdu art il-poplu, ikerħu lil pajjiżna, ikissru it-tradizzjonijiet tagħna, dawn huma l-edewwa tal-poplu Malti. Dawn huma l-edewwa illi aħna li tant issilitna biex akkwistajna il-ħelsien minħabba dawn in-nies illi qed ikissruna saħħitna, ikissruna l-but u jiġu jippruvaw ibellaw ilna illi grazzi għalihom l-ekonomija qiegħda tikber, x'ekonomija qiegħda tikber. Qiegħda tikber f'dal-ħmieġ, f'dil-kostruzzjoni, f'dan it-tkissir fuq saħħitna bit-tniġġis illi qaw bloli tal-ħajja, dawn in-nies qegħdin jaħdmu
naħsbu fil-poplu Malti dini għal-gwerra li l-poplu Malti qed jiġġieled bħalissa u sfortunatament minn qed imexxi il-pajjiż il-dawn in-nies qed iħallihom idaħħlulu fejn iridu jdaħħlulu. Ġifieri il-ġlieda preżenti tal-poplu Malti wara l-indipendenza, il-ħelsien, il-ġlieda kontra dottrina oppressiva tal-Knisja, hija x'inhija klassi politika li qed titnawwar dejjem iktar bil-korruzzjoni. Il-ġlieda hija il-korruzzjoni u r-rejba li hemm b'dan iż-żwieġ infami bej il-politiċi u dawna il-kostrutturi, dawna in-nies illi għandhom il-kuntatti, is-swaba tagħhom tal-qarnita li imorru lek Kastilja per eżempju, u wara Kastilja jkun hemm xi van mimli xampanja jew whisky u dana. Juruk il-wiċċ li aħna qed ngħinu biex niżviluppaw il-Malta tagħna, mentri fil-fatt il-Malta qed ikerħuha. Il-Malta qed ineħħu dak l-ispazju hu n-nies ta' Pembroke, hu in-nies fej qed jitilgħu dawn it-torrijiet bħal imrieħel, mhux il-bot minn fejn qegħdin inti u jien, John bħalissa, dawn n-nies illi jingaġġaw kostrutturi li ħafna minnhom mhumiex professjonali u kellna traċedja. It-traċedja bħal dal-ġuvnot Sofija ta' 20, dik it-traċedja tara fi Flerderi ċnagen sħaħ nizlin u Alla jbirek ma smajna xejn iktar ġara dana il-kas, l-abbużi li qed isiru u mbagħad għandek il-flus tirranġa mal-awtorità tal-ippjanar korrotta, ineffiċjenti, imneżza minn kull professjonalità jitqulek waqt li jkunu qed ibossu bl-intina tagħhom biex joħorġu permessi ħalli dawna in-nies ikunu jistgħu jistanew. Fejn huwa l-interess tal-poplu tagħna? Għalfejn iġġilidna biex aħna inħlisna mir-rabta minn mal-Ingliżi? Għalfejn middu Mikil Xerri u sħabu meta dan rid jikkonfoffa ħalli inħi il-Franċiżi mill-Belt Valletta u mbagħad il-Franċiżi xkubetjawhom? Għalfejn mietu dawk l-erba' Maltin fis-7 Ġunju tal-1919? Għalfejn Domintov u Borċ Olivier iġġieldu biex aħna ħadna l-ewwel indipendenza monarkika fej pajna fil-fatt nilaqgħu s-sorm ta' reġina Ingliża, imbagħad kellu jkun Domintov li għal dan l-imbarazz inneħuħ Malta hija tagħna, nitkellmu ma' min irridu, nitkellmu mal-Libja, nitkellmu maċ-Ċina, nagħmlu alleanza illi ma tkunx non alleata, jiġifieri ma nilaqgħu sormħat, iġġilidna biex ġibna jum il-ħelsien u da bir-rispett kollu lejn kulħadd. Imma issa il-poplu b'dan, il-poplu Malti wawċi sar skjav ta' daw l-iżviluppaturi. Ara x'qed jiġri komino u se jkun hawn għal uliedna għada pitata. U ma naqbilx mal-argument meta jgħiduli tal fejn qed tinkwieta. Aħna mhux se nkunu hawn minn hawn ftit snin oħra u skolli tinkwieta. Iż-żar tagħna jridu jitilqu minn dan il-pajjiż. Illa għaliex ħalif imbarazz m'hemmx. Barranin qed jiddettawlna. Qed nagħtu ċittadinanza mingħajr ma qed inżommu l-identità tagħna se tispiċċa. 30 sena oħra ngħidlek Ma se jinteressak li iż-żgħażagħ jridu jitilqu. Speċa hija xi ħaġa minn ewwel id-dinja li popli ġnus ħaħ jemigraw, ikun hemm diaspori ta' jekk tmur l-Awstralja hemm diaspora ta' kważi kull pajjiż, pereżempju jew il-Kanada jew l-Ingilterra. Speċa id-dinja mhux dejjem issir iktar metropolitana u kultant ikun hemm territorji li tant jiġu tant jiddeġeneraw li ma jibqawx ospitabbli? Le, dina ma naqbilx assolutament miegħek. Aħna pajjiż żgħir, biżammejna l-identità tagħna, kellhom ikunu nies bħal Michel Anton Vassalli, bħal Manuel Dimek. Illi meta ra dan il-poplu kulħadd trid jixrobna. L-Ingliżi, it-Tedeski, Italjani ridu għal Malta bħal l-estensjoni ta' Lampedusa, il-ġlieda li kien hawn bejn l-sin Taljan u l-sin Ingliż u ħadd ma jsemmi l-sin Malti. Kiku il-qorti tagħna m'għandniex fil-proċeduri illi l-sin tal-qorti huwa l-Malti, kiku anke l-sin Malti tlifna. Fortunatament, imħabba li għanna regola illi l-sin tal-qrati tal-ġustizja u għal-Malti l-ewwel qabel kollox,
fil-waqt li l-ilsna nazzjonali ta' pajjiżna u għal-Malti u l-Ingliż li huwa ħażin, sewwa aħna maħniex ngħidu ma jiġux barranin. Tittaħdemaw tallem bil-Malti, studja l-Malti, mur il-Ġermanja ħalli tara toqgħodx titkellem bil-Malti, jew mur Franza. Titkun taf il-Franċiż, titkun taf il-Ġermanja, jomu l-Ingilterra. Għaliex aħna m'għandniex ikonna politiċi li għandhom il-bajt biżejjed li għajdu tittaħdemaw tiġi tkun taf il-Malti, iktib li bil-Malti, ħalli nara taf tesprivi li l-ek innifsek bil-Malti. Mux aħna l-Maltin sirna laqa jekk jien irrid immur f'restorant jew x'imkien tiġi xi waħda mill-Filippini jew mill-Kolombja jew minn xi pajjiż Afrikan. English sir, English sir, English sir. Ta' xiġifieri, qed nitilfu l-identità tagħna. Di mhix kwistjoni li nkunu kosmopoliċi, iva billi nilqgħu kulturi aħna. Imma mhux li niċċaħdu minn dak li huwa tagħna, qed insiru prostiti allura talsna barranin, qed insiru prostiti ta' pajjiżi oħra. X'hemm fuq l-identità Maltija li skontok huwa importanti li nippreservaw? L-għonet l-sin. Jew li tant huwa preġat, L-sinna hija xi ħaġa imprezzabbli, illum issib ħafna żgħar laqas jitkellmu bil-Malt anke fil-qrati. Et uħut, speċjalment mill-avukati nisa, jiġulek libsin isna ħirġin tal-evening biex xaq ta' sormhom jidher waqt li diħlin fl-awla xiġifieri. Jiena ħdimt fi qrati barranin, pereżempju l-Belġum, in-nisa minnhom sa saqajhom mottijin b'tunika dritta sewda, propju biex ma jkunx hemm distrazzjonijiet. Irridu naturalment inħarsu il-tempi illi għanna li huma xi ħaġa unika għalina u li qed nabbandunawhom b'konstruzzjonijiet li jsiru viċin tagħhom u li nistgħu allura nagħmluhom ħsara irreparabbli. Fuq din tinsaqsik għax l-ewwel bdejtajt li speċa jeżisti dan in-nexus bejn il-politiċi u l-lobby tal-kostruzzjoni u l-industrija tal-kostruzzjoni. X'inhu jimmotivah dan in-nexus? Għalfejn u ma daqshekk qrib wieħed mal-ieħor huwa l-fatt li jiena naħseb li waħda mir-raġunijiet prinċipali hija li daw il-partiti jeħtieġu ħafna flejjes biex ikunu jistgħu joperaw. U dawk il-flejjes ħafna drabi jinġibu minn dawn it-tip ta' kumpaniji. Faċli risposta. Tittaddi l-istorja ta' Malta, mela. Ħafna mill-politiċi tagħna, ejja ngħidu fis-snin tlettinijat, kienu nies li huma fqar tista' tgħidilhom, kellna Prim Ministri li mietu fuq sodda bil-molol mingħajr ma kellhom saqqu, ara kemm kienu fqar. Għal min qed tgħid? Pereżempju Mizzi. Il-Prim Ministru Mizzi hekk miet. It-tifel tiegħu Fortunato Mizzi kien jirrakultal missieru kien raġel fqir. Mamlux denji issa. Meta bdejna wara l-indipendenza, Borx Oliver, mit fqir. Borx Oliver ma kellux flus, kellu difetti umani tiegħu taka meta kellu l-Oberx d'Aragon fej kellu l-uffiċċju tiegħu ta' Prim Ministru, jiena għaddi niftakru kont daqsxejn ta' żagħżugħ ixejjer id-dokumenti tal-indipendenza fil-21 ta' Settembru tal-1964 meta dik il-pjazza kienet magħrufa bħala Pjazza Palma, kienet miksija bil-palm. Borx Oliver mitfqir. Mintof, mhix qed ngħid. U kif huma korolarji daw żewġ affarijiet li kellna Prim Ministri li mitu fqar u llum il-ġurnata l-industrija tal-kostruzzjoni tagħmel li trid. Kif faċli. Jingħaqdu. Illa li xumbat illi ġara illi malli wara Borx Oliver, wara Dom Mintof, imbagħad ġi Karmenu f'Sud Bonnici, imbagħad Alfred Sant, malli tħallna fl-Ewropa, sibna dik il-Midas touch, dik il-daqqa illi tmiss u jiġi id-deb. L-Unjoni Ewropea, illum nafu, ħafna mill-kandidati li joħorġu biex imorru fil-Parlament Ewropew ma' salari skandalużi u għal ħafna privileġġi li għandhom. Sewwa, allura hemmhekk b'dak il-flus. Kemm hu s-salarju ta' xatt li mur il-Parlament. Jaxina naħseb li l-membri parlamentari Malti ma jitħallsux biżżejjed, ma forsi dak dibattitu ieħor. Mhix dawk li huma membri tal-Parlament Ewropew. Mhux tal-li jitħallsu biżżejjed, tal-li għandhom addizzjonali biex jistgħu jżommu staff
imma hemm suppost proibizzjoni li ma tistax iżżomm staff membri tal-familja tiegħek li dawn ukoll aqqas qiegħda tiġi osservati. Jiena kont Brussels diversi drabi tara fuq il-notice board u jitħallsu addizzjonali biex imorru fact-finding mission f'dak il-pajjiż u dak il-pajjiż u dak il-pajjiż. Jirranġaw mal-assistenti tagħhom, imorru l-assistenti tagħhom u ma jmorru fuq cruises minn fuq dar il-Parlament Ewropew. U issadu kif ħareġ l-iskandlu xem fil-Parlament Ewropew. Issa, imbagħad hemm il-fondi. Il-fondi li Tajt għal dak il-iskandlu ta' kien hemm dak il-grupp soċjalisti li kienu qed jagħmlu negozjati mal-Katar għal dawk qed ngħidu. Kien ilu sejjer, imma dik imbagħad fl-aħħar ħarġet fil-beraħ. Imma mbagħad hemm ir-realtà tal-fondi li inti tista' ġib għal proġetti nazzjonali. Ħaġa li qed taffettwa l Malta, inti taħseb b'dawn il-miljuni fuq il-miljuni li ġejjin għal dan il-proġett u ħarġu l-iskandli għandhom xaqsmu mal-junction tal-Marsa u ma' postijiet oħra. Percentaġġ kemm se tieħu u kollha qed nitkellmu b'miljuni. Ħarġet l-iskandlu tal-Montenegro, ħarġet l-iskandlu tal-Elettrogas. Arax kemm għandna każijiet fil-qrati tagħna llum illi qatt ma saret fl-istorja ta' Malta li għandhom xaqsmu ma' money laundering, il-Financial Intelligence Analysis Unit biex tistudja, tinforvi banek, tinforvi abbużi bħal Pilatus Bank. Ħan żewġ affarijiet li għad. Żewġ il-miljon. Mela. Semmejt, l-ewwel bdejt issemmi nies li kienu parti minn taqtija biex il-ġens Malti jissawar fil-ġens li huwa llum. Semmejt il-Michelangelo Vassalif, semmejt il-dawk li 4 li mietu minnhom fi Strada Forni fis-7 ta' Ġunju. Però ħanżewwiġa ma' daw il-każijiet ta' Montenegro, Electrogas, Pilatus li kollha semmejt. Defni Caruana Galizia f'din l-istorja fejn tiffigura? Defni Caruana Galizia illi kitbet ħafna artikli fej tirredikola jew tipprova twaqqaċċajt ċertu nies li kien tara eċċentriċi. Wieħed minnhom kont jiena ġifieri, ġieli ġabet karikaturi tiegħi meta kont nagħmel il-programmi fi żmien Xandir Malta bħala parti mit-Tele Malta Corporation u iġibni b'xi bozza ġorasi isni jiena xi ħadd ġejn mill-outer space. Imma illum Defni Caruana Galizia li ħadd ma ħaseb li l-assassinju tagħha f'sena 2017 kien se jkun daqshekk fundamentali għal kxif tal-korruzzjoni illi għaw fil-pajjiż. Dina kienet b'dik il-sentenza klassika tagħha. There are crooks everywhere you look, there are crooks everywhere you look, illi sfortunatament ħafna minn dak li qalet mir riċerka li kienet tagħmeli ir-riżulta li huwa vertier li kien verità. U llum għandna ħafna kawżi għaddejjin, inkluż propju riċentement fejn ex-prim ministri, ex-ministri sparixxew. Il-problema hi bir-rispett kollu. Għala l-awtoritajiet tal-enforzar biex qed jiċċaqalqu bħal pulizija. Għala pulizija taqbadlek ma' xi ħadd li miskina xu bil-ġuħ mar jisra 4 landi sardin u tres u l-qorti minn issa lissa mbagħad daw l-iskandli kollha soċjali dawn l-ammonti ta' miljuni imsemmin niġu b'daqshekk diffikultajiet fejn jidħol pereżempju l-ħasil ta' flus. Għax kif semmilli xi ħadd li qiegħataw f'dal-ambjent madwarna il-ħasil tal-flus. Ħasil tal-flus faċli tiġi tajt kif tista' bniedem jgħix b'taħt 14,000 fis-sena jekk tifriżali l-assi kollha. Iktar u iktar jekk dan il-bniedem ikollu familja, ikollu mara u tfal. Però kif xi ħadd qalli u dan hija verità, dawn in-nies li għandhom il-kuntatti kollhom nies oħra iqabdu terzi persuni taħt ismijiet oħra, tant kumpaniji oħra u n-negozju jkun għaddej minn taħt. Jiġifieri il-famuż layering. Però nixtieq tikkonkludi fuq Defni speċjal spjegajt żewġ dimensjonijiet ta' Defni li għal li inti ġil kont bersal ta' redikolu tagħha u tu li tkellmet ħafna jew irrapportat u kixfet ħwejjex bħal Montenegro, Electrogas, Pilatus, Panama, eċetera, eċetera. Meta taġendaw iż-żewġ dimensjonijiet ta' Defni, xi riżulta li hija fil-kuntest storiku, x'tib ta' figura? Fil-kuntest storiku kienet id-dawl,
illi meta Malta kienet fit-tajn u fid-dlamijiet ta' dak li kien qed isir, illi meta l-poplu kien qiegħed jiġi bajnejh mottija minn għalih qiegħed ma' nies illi qegħdin hemm għall-interess tal-pajjiż u għall-interess tal-poplu, dina kienet responsabbli irrispettivament mill-inklinazzjonijiet politiċi tagħha li kixfet isma'. Dawna mhumiex l-anġli illi qed jipproġettaw lilhom infushom li huma, dawn huma n-nies li qed tik ftit biex minn wara darek jatfu l-miljuni. Allura bla dubju ta' xejn, dak li ħaseb li qatt ma kien se jsir di se tkun parti integrali fl-istorja ta' pajjiżna biex min ikun qed imexxi l-pajjiż joqgħod attent kif jagħmel. Purtroppo u sfortunatament qed jirriżulta ċar illi l-messaġġ ta' Defni għadu ma wasalx fir-ruħ, fil-widejn, fl-għajnejn u fl-imħuħ ta' min qed imexxi l-pajjiż. Dan it-tip ta' suċċessi fis-sens, is-suċċess li messaġġ bħal ta' Defni jasal fruħ il-pajjiż. Huwa parti mir-raġuni għalfejn inti xandar? Le, jiena ili ġandar. Le, mhux qed ngħidlek għal Defni biss, ġifieri, inti fix-xandir tiegħek tara xi tip ta' vokazzjoni? Nara missjoni, mhux vokazzjoni. Kiku jiena. Stjaħali, kważi li kont ribtijaw kien straight. Kiku marriċ nibqa' nxandar, illum jiena mħallef, jew maġistrat, jew qed immexxi partit politiku. Kont viċin Mintov, kont viċin Carmenu Sudbonnici, kien hemm ministri illi batu għalija, isma' irriduk issir maġistrat, irriduk issir mħallef. U jiena dejjem noħroġ b'sentenza waħda. Dan ifisser ħana laqħalqi, dan ifisser ma nkunx nista' ngħid dak li rrid u żgur, naturalment, jekk inti mħallef ma tistax tesprimi opinjoni biex inti żomm il-kunċett ta' imparzjalità u indipendenza tal-ħsieb u ma tkunx tidher qiegħed naħa oħra u x'qed jagħmlu li mħalfin illum u xi maġistrati. Jużaw is-sentenzi tagħhom biex idaħlu messaġġ bħal pereżempju sentenza riċenti tal-imħallef Tony Abela mogħtija ftit tal-jimilu fejn għall l-istat isma' jien għal dal-persuna mhix ħanajt li għandu raġun meta qed jgħid li drittijiet tiegħu għal privazzija ġew imminati mis-servizzi tas-sigurtà sigreta tal-pajjiż. Però wasal iż-żmien il-regolamenti u l-poteri li aħna nagħtu lil xi grupp ta' nies li ma nkunux nafu min huma iridu jiġu imqaċta, iridu jiġu sprunati biex dawn ikunu jafu sa fej jistgħu jaslu. Li mu dal-każ qasin familjari miegħu? Dak kien każ ta' wieħed. Daw l-aħħar jiem ġifieri. Dak kien il-ħabs, għamel hemmhekk u dana għamel kawża kostituzzjonali biex jgħid li waqt li huwa kien qed jibgħat ċertu messaġġi mill-ħabs lil ċertu nies dwar traffikar ta' droga huwa ġie interċettat. U li d-drittijiet ta' privazzija tiegħu ġew mimsusa. Iġifieri. Opaka le ma din is-sitwazzjoni. Ma nafx, insomma, nkun rid naqra aktar dettalji ma biex ta' dik mhux waħda mill-lodot tal-pulizija li interċettawlek il-messaġġi biex tkun jafu jekk ma titqgħod attent li ma jkunx hemm abbuż. Tittoqgħod attent. U f'dal-każ qed ngħidu li kien hemm abbuż? Il-qorti ma qaletx li kien hemm abbuż, le, ma l-qorti qalet ir-regolamenti u s-setat li għandhom is-servizzi sigreti għandhom jiġu iċċarati b'mod li jkunu jafu il-parametri sa fejn jistgħu jaslu. Ħaġa illi dina tiġi irranġata. Li min liġi li tigverna dan ix-xorta ta' servizzi sigreti? Il-Malta Secret Services Act. Il-Malta Secret Services Act, fejn hemmhekk għandek is-setat u l-poteri ta' daw x'istgħu jagħmlu u f'liema ċirkustanzi. Sewwa? U Tony qed jgħid li għandhom wisq setat? Tony Abela qal illi l-imħallef Tony Abela, ġifieri, ħabib tiegħi nafu sew, illi qal isma' dawn is-setat għandhom jiġu xprunati, għandhom jiġu limitati b'mod li ma jkunx hemm il-carte blanche di l-autorità illi jista' isir kif jidrilhom li għandhom jagħmlu. Taħseb li Tony Abela kien ħaqqu l-pożizzjoni li wara l-sirna nafu dik il-biċċa xogħol tal-briksa tal-kok? Jiena ħanajdlek ċar huwa ħabib tiegħi, jiġifieri nafu sew,
Ovvjament mhux il-ħbiberija, determina jekk issir. Jiena qed ngħid illi Tony meta ma qabilx mal-bażiku tal-Partit Laburista u flimkien ma' Lawrence Mintoff, it-tnejn li huma imħalfin illum iffurmaw l-Alternattiva Demokratika. L-iskop tagħhom kien biex joħolqu pjattaforma ġdida ta' ideat, ta' espożizzjoni ta' x'jista' jsir fis-soċjetà Maltija. Imma anka hemm ħarġu diżillużi irriturnaw lura fil-Partit Laburista u jiena nħares lejha din b'mod differenti. Tony Abela kien involut fil-qatt tal-kabinet bħala konsulent, kien jisma' x'inhu għaddej, jaf ħafna affarijiet u naħseb mertu għalih meta ġiet l-opportunità illi biex tissir imħallef, jekk tkun fl-età permessibbli biex issir imħallef, tapplika biex issir imħallef u ħataf l-opportunità fil-fatt intażel biex isir imħallef u dak jiena nieħdu bħala messaġġ illi hu bat messaġġ mill-iktar espliċitu illi huwa marriċ illi jibqa' f'dik l-inkwadratura ta' ħafna affarijiet għaddejjin minn bejn il-kwinti u l-poplu Malti ma kienx jaf. L-ewwel kol semmejt il-problemi li għandna naħseb bil-pulizija li kont qed speċjali il-fakultajiet tal-investigazzjoni tagħna qishom x'inaqa mhumiex joperaw kif għandhom joperaw. X'taħseb li qed jimmotiva il-fatt li daw l-uħud mhumiex qed jaslu biex jiġu imresqa. U mbagħad nixtieq nistaqsik fuq l-irwol tal-ġudikatura f'dana kollu. Jiena naħseb li r-rwol huwa il-nies wara l-kwinti. In-nies li ma jidrux sejħilhom il-mażonerija, sejħilhom għaqdiet segreti, sejħilhom nies illi għandhom influenza fil-pajjiż, tant hemm rabta, tant kulħadd hemm involut. Alla ħareġ toħroġ il-verità kollha biex qed ngħid għall-kummissarju preżenti Angelo Gafa, ma kien hemm pulizija li kjarament kienu involuti f'dan it-taħwit u f'dil korruzzjoni li kienet għaddej li għattew u għamlu mezz illi ċertu investigazzjoni ma jsirux. U allura qegħdin f'pożizzjoni illi jekk inti kap ta' pulizija, għara kemm il-kummissarju tal-pulizija kellna. Per eżempju, jekk inti tmur għal żmien degrej, kien hemm isu għall-eternità. F'daqqa waħda kellna kummissarju tal-pulizija wieħed wara l-ieħor. Jiġifieri l-kummissarju tal-pulizija għandu jkun indipendenti u għaw toħroġ punt importanti li nsibuh f'artiklu 541 tal-Kodiċi Kriminali, kapitlu 9 tal-Liġi ta' Malta. Fejn jekk kummissarju tal-pulizija u pulizija tirrapportalhom inti illi jkunu jridu jieħdu xi passi kontra xi nies għax kisru din il-liġi, il-pulizija jekk ma jaġixxux inti tista' tagħmel sfida. Il-liġi tagħna artiklu 541 tgħidlek tista' tagħmel rikors lill-maġistrat, illum għandna maġistrat partikolari li tuħsib sfidi kontra l-kummissarju tal-pulizija. Infatti ir-Repubblika għadhom kif għamlu waħda lill-kummissarju fuq il-Pilatus jidhirli. Kif ma dik fedin fiha dik l-isfida? Dik l-isfida għadha tiġi analizzata imħabba li hemm il-kwistjoni jekk il-maġistrat li tisma' il-każ u li qiegħda assenjata biex tisma' l-isfida għandix tiġi rekużata jew le. U allura hemm kawżi kostituzzjonali għaddejjin. Il-maġistrata hija Nadin Lija. Dik mhux diġà instamatu ddeċidew li m'hemmx għalfejn tiġi rekużata. Le, din hija xi ħaġa oħra però li qed semmejt inti. Għax huma fetħu sfida lill-kummissarju u fetħu xi sorta ta' sfida oħra ma li ma tistejjax sfida anka lill-AG u ma' żewġ proċeduri legali separati. Kwistjoni ta' rikuża illa għaliex jekk inti għandek avukat. Li mbagħad ir-rekuża hija xi ħaġa oħra terġa'. Le ma minn hemm ġejja jekk inti għandek avukat ta' Repubblika illi illum għandna mara l-Victoria Buttigieg illi daħlet flok Peter Grech. Jiena l-Peter Grech nafu, bniedem sensittiv ħafna, kien avukat ġenerali tajjeb ħafna, imma u ċita raġunijiet ta' saħħa. Però bir-rispett kollu, ma jħu fastidju ħadd. Jiena ma nistax nifhem kif inti tirtira għal raġunijiet ta' saħħa. Tmur fuq il-pensjoni, l-għada illi tagħmel hekk għandek xogħol ta' konsulent mal-Ministeru tal-Ġustizzja. U dan huma affarijiet illi n-nies ma jistawx ma jiddiskutux fil-beraħ, mela kien impressjoni fuq il-ħabib tiegħi Peter Grech
biex huwa jitlaq jew warid jitlaq biex ma jibqax iktar il-mira ta' min qed jagħmel ir-riċerka fuq il-ħmieġ u l-korruzzjoni li għandna fis-soċjetà tagħna imma mbagħad ġie ministru li ħass illi kellu bżonn is-servizzi ta' ex-Avukat Ġenerali bħala konsulent fil-Ministeru tiegħu. Dawn huma affarijiet li mhumiex aċċettabbli. Taħseb li din kienet parti mill-negozjati? Jiena ħanitlaq mhux se nkun iktar parteċipi f'din l-isfera, però tuni ġob biex nkun nistammantni forsi ċertu livell ta' lifestyle ukoll. Jiena naħseb illi xejn ma jiġi mix-xejn. Let's put it. Nothing comes from nothing. Jien għamilt Captain Von Trapp u danna dejjem impressjonatni. Nothing comes from nothing. Sija jekwa fil-pozittiv u sija jekwa fil-negativ. Dejjem hemm id-dunkwe, dejjem hemm ir-raison d'être, dejjem hemm ir-raġuni. Mela, Julian l-ewwel sabilna xi ħaġa li xtaq jaqsam magħna. Min? Julian, huwa s-sinjur ta' hemmhekk. Very nice man, I must say. Thank you very much. Very debatable. It's very nice. I'd rather he shaved them. Le, għandu iċ sabiħ ħafna, espressiv, u għatju paċenzja ħafna bija jiprofa jispiegali dan il-program kif jimxi. Unbat jienetlu, anything you can do, I can do better. Grazzi. Għatma rajda se komplimenti fuq podcast. Le, fil-kemilu jaħdemaw bħatma għallu xej daqstan pozitiv. Jena li għanerġaw nġibuħ il-lem il-ġumad diħla. Nerġaw nġibuħ il-ġumad diħla. U tinsiex diġej għam id-divinità. Terġa. Ġifiri, inti f'Julian tara ġbija kozmika. Iva, jena niddenu daħ, innezzaw minn kif qiegħed. Le, tina naqra l-fatti jek joġbawx min. Għajdinna, Julian. Mela, għawnek tal-lajtlek xqal l-imħallef Tony Abela fil-kwistjoni tal-phone tapping. Very good. Xqal. Mela, the judge raised concerns about the institutional incest within the system where the minister has unrestricted discretion to sign phone intercept warrants without judicial supervision. Issa mek, John. U l-Ministru tal-Ġustizzja? Hemm żewġ kelmiet imma li huma tal-biża. U dis is Tony Abela. Illum l-imħalfin u maġistrati ta' ċertu stoffa qed jinqdew bis-sentenzi biex propju jibgħatu messaġġ. Erġa' jisma' il-John. Jgħidilna dawk iż-żewġ frażijiet. Incestuous qal? Institutional incest. Ara kemm hija serja di. Institutional incest. Iġifieri in-nies tal-istess gruppa qed idaħħluh f'ta' xulxin. Jilaqgħu f'ta' xulxin biex propju jakkomodaw l-interessi tagħhom li żgur mhumiex fl-interess tal-pajjiż. U meta inti qed tagħmel incest x'inhu? Ommi kollha x'taqsam ma' bina. It-tifel ikollu x'jaqsam pereżempju ma' missieru. Għandna każijiet bħal dawn illi isiru, qed-tifel speċjalment familji illi ma naqblux dik id-digressjoni, għedilna x'inhu l-inċest fil-kuntest tal-istituzzjonijiet. L-inċest huwa illi il-ministru responsabbli li għandu dan il-poter ikun jista' jagħmel komunikat man-nies tas-servizzi segreti biex propju joħorġu akkuża u jagħmlu dan it-tapping kontra persuna. This is għandu jkun hemm. Din hija importanti li n-nies iridu jifhmuha. Għadu kif kellna l-każ tad-deputat parlamentari Stephen Spiteri, it-tabib, li daġi akkużat mill-Medical Association illi huwa abbuża mill-ħruġ ta' ċertifikati. Sewwa? Mela dan Stephen għandu raġun. Fetaħ kawża kostituzzjonali għax qal isma' mela il-Council iġġudikani. Il-Council għamel prosekuzzjoni kontra tajaj. U il-Council ħa deċiżjoni li jiena kelli nieħu il-penali. U allora fetaħ kawża kostituzzjonali u l-imħallef Robert Manjon propju ta' din is-sentenza illi ma ġietx rispekjata il-prinċipju kardinali illi ebda istituzzjoni, ebda individu ma jista' jkun prosekutur, imħallef u ġudikatur fl-istess ħin. Dawn huma każijiet importanti li qed jiktbuhom dawn l-imħalfin, l-istess bħal m'għadha kif għamlet l-imħallef Donin Grek. Illi filli qegħdin ngħidu illi ċertu evidenza ma kellix tinstema fil-pubbliku
u kienet qed tinstema b'mod privat u dina Doreen Grek qalet ma kien hemm xejn illi fil-liġi jew fid-dokumenti li ġew esebiti għala x-xhieda dwar dak li kien qiegħed għaddej fil-Pilatus Bank ma kellux jingħata fil-pubbliku. Ġifieri sentenzi bħal dawn. Issa nisimgħu biex nifhem speċi x'in il-konsegwenza ta' da li qalet l-imħallef Doreen Grek. Doreen Clark. Doreen Clark. Sewa, li l-lum ukoll kienet dik li qed tisma' it-talba ta' Muscat biex Gabriella Vella tirekuża ruħha. Ekku. Mela, naqbdu kas. Mela, meta Doreen Clark qalet li jisma' l-affarijiet tal-Pilatus, ġifieri dak li r-Repubblika terressa lill-AG, jekk jiena korret, di hawnhekk vera titċekjani għax hawn ħafna smijiet. In-notar Roberta Aquilina assistit mill-avukat Jason Azzopardi. Sewwa, meta l-AG Victoria Buttigieg qed tgħid isma' minħabba raġunijiet li bħalma nafu insomma għali sader qed iressaq lil Malta fit-Tribunal tal-World Bank. Huwa importanti li dak li jingħad fil-qrati tagħna jingħad wara bibien magħluqa. Issa, Doreen Clark qalet le, qalet m'hemmx għalfejn. Le, ma qalitx m'hemmx għalfejn. Qalet ma rriżulta xejn mid-dokumentazzjoni esebita li qatt kien hemm il-ħtieġa ta' xi projbizzjoni. L-imħallef li kien fil-każ qabilha li is a very nice judge, Christian Falzon Sherry, illi mar issa fuq it-tribuni tal-Qorti tal-Appell, dana kien ta' digriet illi fiċ-ċirkustanzi il-provi kellhom jistemaw bil-malwaq. Doreen Clark, illi ġiet elevata għall-imħallef ftit ta' xhur ilu, reġgħet studjat dawn id-dokumenti. Meta studjat dawn id-dokumenti, waw se niġu għal punt importanti ġon. Qalet ma jiena rajt da' dokumenti, jiena flejthom. Min imkien ma kien hemm ġustifikazzjoni għala il-pubblikazzjoni għala xhieda ma kellix issir fil-pubbliku, issa din hija sitwazzjoni ċara. Meta jiġu ppreżentati il-dokumenti l-qorti, il-ċittadin, in-nies li jressaq da dokumenti, irrid jew trid ikollha moħħhom istrieħ illi dawk id-dokumenti qed jinqraw. Mela huwa importanti li minkejja li għandna sissa 52 ġudikant, jiġifieri 25 imħallef u 27 maġistrat, jew dan il-pajjiż irid jara kif se jorganizza lil nnifsu aħjar hawnhekk tħalt li falqa li importanti. Jiena qed ngħid is-sistema tal-ġustizzja tagħna u biex ngħixu li l-ġustizzja mhux biss issir imma tidher li qed isir trid tiġi ristrutturata mill-bidunet. Huwa inaċċettabbli. U kif għandu ristrutturaw? Fil-fatt kien waħda mill-mistoqsijiet għax isu dak li qed jgħid Tony Abela u hekk huwa li f'dal każ il-ġudikatura kellha tkun informata jekk il-Ministru dirlu li hemm bżonn isir tapping. Ġifieri x'qed jitlob Tony Abela effettivament qed jitlob li l-ġudikatura jkollha iktar setax ħatati permess jew le. One, inti taħseb li l-ġudikatura f'Malta għandu jkollha iktar seta, taħseb li il-ġudikatura f'Malta forsi għandha toqrob naqra iktar lej kif topera l-ġudikatura Taljana fejn kellek taf inti nies bħal Di Pietro, bħal Falcone, Borsellino. Borsellino jew Borsellino? Le, Paolo Borsellini. Le, Borsellino ta' nasib. Paolo Borsellino, da l-isplodew haw. Fl-Ulju tas sena 2092. Borsellino. Mela, taħseb li għandna mmorru l-hemmhekk fejn jkollok għajr li jsiru daw l-inkjesti maġisterjali jistgħu wkoll irresqu l-qorti? Irridu nifhmu, is-sistema Taljana ta' ġudikatura hija totalment differenti mis-sistema tagħna. Ma hemm xi elementi li taħseb nistgħu nisselfuhom? Li rridu nagħmlu hu illi irrid ikollok nies l-ewwel nett illi ir-rankatura ta' studju u l-vokazzjoni tal-ġustizzja tagħhom ma tkunx mibnija li taħdem ta' avukat. Li taħdem ta' avukat u prokuratur legali f'pajjiż bħalma huwa żgħir bħal Malta huwa perikolus. Għax inti jista' jkollok klijenti illi taf ta' ġewwa u ta' barra tagħhom. In-nies jiġu bħal avukat jiżvelawlek ħafna affarijiet li inti marbut bis-sigriet professjonali. Immaġina tissejjaħ biex tkun imħallef
u tkun taf dawn in-nies kollha. Imma jistax ikun illi l-imħallef u l-maġistrati jirrikużaw ruhom għal kull persuna li jkunu jafu. Ħlief jekk il-każ li jkun qudiemhom u ma jkun taw parir jew fil-fatt ippruvaw jgħixuh f'xi proċedura. Allura, għandna nibdlu s-sistema tagħna. Min irid isir maġistrat, min irid isir imħallef, għandu jiġi mħarreġ propju frol biex meta inti tintażel biex tkun maġistrat, meta inti tintażel biex tkun imħallef, inti tkun għad-direttura sa mill-ewwel pass tal-vokazzjoni ġuridika tiegħek indipendenti mid-daily works out ta' avukat u ta' prokuratur. Qatt ma tkun avukat. La qatt ma tkun avukat prattikanti. Ġiet lest il-kors tal-università. Tagħmel kors tal-università illi propju jindirizzak għar-rwol tiegħek ta' maġistrat, għar-rwol tiegħek ta' mħallef. Hekk kien Giovanni Falcone, hekk kien Paolo Borsellini, imma il-punt huwa illi aħna nagħmluha l-ewwel issir maġistrat. Jekk tista' tagħmel 7 snin tipprattika, imbagħad inti tista' ssir maġistrat. Tista' tagħmel 12 sena tipprattika ta' avukat, u mbagħad issir imħallef. Kien hemm żmien meta l-għażla kienet within the family. U allura kien hemm ħafna avukati li saru maġistrati u imħalfin anka imħabba l-orjentament politiku tagħhom li ma tfissirx li meta saru mħalfin jew maġistrati u ma baqgħu aġevolati mal-politika, mas-sentimenti ta' twemmin tal-partit li kienu jħadnu, bat għandna ħafna imħalfin illi kienu mod jew ieħor kandidati. Però imbagħad illi issa bdilnija s-sistema, is-sistema saret illi min għadu taħt il-65 sena u jkun ipprattika għal 12 sena jew 7 snin tista' tapplika hemm borda tapposta biex inti tipprova tintażel bħala maġistrat jew imħallef u ma jażluk u mbagħad jiddeċiedu wara li tkun għamilt l-applikazzjoni għandek xkun imħallef jew maġistrat. Dina jista' jkollha id-diffikultajiet tagħha. X'inhuma? Id-diffikultajiet huwa aħna Malta żgħira jekk inti tkun għamilt jew qiegħed fuq każ illi jaħraq ma' avukat ieħor. Imbagħad l-għada dan isir imħallef jew l-għada dan isir maġistrat, kulħadd jibqa' bniedem waqt illi aħna nemmnu fl-indipendenza u l-imparzjalità tal-ġudikanti u daqsxejn konfliġenti. Din bħalma tiġi l-assistenti ġudizzjari. L-assistenti ġudizzjari, is-sistema tagħna non fa sensu. L-ewwel assistenta ġudizzjarja li kellna. X'inhu assistent ġudizzjarju? Ħanajdlek issa. L-assistenta ġudizzjarja inħolqot meta l-avukat Jacqueline Padwani Grima li kienet nepotija tal-Ministru Joe Fenek saret avukat maħabba ċertu diffikultajiet Joe Fenek ħoloq di l-istituzzjoni ta' assistenta ġudizzjarja illi isimha magħha jiġifieri tkun hemm biex tassisti lill-imħallef. Tassisti lill-imħallef fir-riċerka ta' każistika, fir-riċerka ta' każijiet, fil-ġbir ta' provi, tisma' seduti suppost biex naġevolaw l-andament li kawża ma ddumx. Illum effettivament għandna avukati illi huma assistenti ġudizzjari. Illi dawna ituhom xi salarju relattivament żgħir, però jibqgħu jaħdmu ta' avukati. U allura ma tagħmel sens illi jiena qed nissielet ma' avukat jew avukat oħra f'kawża. Titbaqbaq, jew forsi wieħed jgħajjar lin-naħa l-oħra. Imbagħad nofsija wara għandna seduta fejn l-istess persuna li kontadni kif qed ngħajjar jew noħodha magħha fuq pont legali tiġi assistenta ġudizzjarja. Jiġifieri jridu nkunu ferm iżjed. Għalfejn x'inhu huma l-periklu? Tista' speċifika l-perikoli hemmhekk? Il-periklu huwa kulħadd uman. Jekk jien għadni kif kelli ġlieda miegħek, inti tista' 5 minuti wara tinżamm ir-rabja li jkollok. Tinżamm id-diżappunt u tisma' b'mod imparzjali persuni oħra jiġdu quddiemek. Bħala assistent jekk qed nifhmu sew l-rwol m'għandux pis ġudizzjarju, għandu pis kważi amministrattiv. Imma tkun għadek kif għamilt każ bħala avukat. L-inkwit tiegħek huwa li inti b'xi mod tista' tinfluwenza forsi kif jinġabru l-provi jew kif jiġu preżentati jew kif. Il-bniedem huwa uman. Inti tkun indipendenti u imparzjali from the first moment. Ma nistax jiena jemmur nagħmel seduta
Issa jiena nemmen għax jiena wieħed minn dawn illi kapaċi meta spiċċajt każ anke jekk ikun irrabjat nieħu nifs qed tifhem u ngħid isma' għandi biċċa xogħol oħra jiena ħankun above any emotions. Imma s-suspett jibqa' hemm. U importanti il-prinċipju li l-ġustizzja mhux biss trid issir imma tidher li qed issir. U biex dan issir tinża minn kull suspett. Infatti ara dal-każijiet ta' rekuża. Sewa Nadillija m'għamlet xejn ħażin, sempliċiment hija il-mara tat-tifel ta' Pawlu Lija. Mela kienu qed jitolbu rikuża tagħha. Gabriella Vella m'għamlet xejn. Taħseb fuq anti, taħseb li kellha tirrekuża ruħha Nadillija? Il-puntu ma kienx hemm raġuni biex tirrekuża ruħek għax inkella ħanżarmaw il-qorti. Din nsertat il-mara tat-tifel ta' Pawlu Lija li kien l-avukat ta' Joseph aw ta' Joe Muscat. Infatti osserva, fil-każ kostituzzjonali li fetaħ Joe Muscat issa, fil-rigward ta' Gabriella Vella, qed imur Charlon Guder. Charlon Guder illi kien. Għalfejn x'inhi dik ir-raġuni, għalfejn mhux qed tmur Pawlu Lija? Għamel 2 u 2 4. Għaliex ma rridux nerġgħu ngħaddu. Nagħtu l-ottika ħabba l-ottika. Katina u litanija sħiħa li tinvolvi il-Nadin. Taħseb li għandu raġun Muscat jitlob għal-rekuża ta' Gabriella Vella? Muscat qiegħed jgħid jiena tlabt il-maġistrat biex immur nixed qudiema ħanti għal-fatti. U għal 3 darbit sħaħ dina irrifjutat illi tismani għat illi issa ta' direttiva illi ħat isimaw. Però mbagħad missier Gabriella Vella u avukat. Imma x'tagħmel minna dik il-ħaġa? Biex hija għandha kull dritt li ma tisimgħux il-Muscat jew tisimgħu meta trid hi. Għandha kull direttiva. Jiġifieri hi Gabriella Vella bħala maġistrat ma naqsitx mid-doveri, imma jekk jidħol dak is-suspett, jekk jidħol dak id-dubju, pereżempju Muscat semma wkoll missiera li huwa avukat rispettat Aldo Vella, kiteb xi ħaġa fuq Facebook. Huwa li huwa avukat ieħor għamel xi kumment u Muscat qal isma' jiena ma naqbilx illi la missierek u huk għamlu dawn il-kummenti inti għandek tisma' Ma jekk ħadetlu fl-argument ta' ġenituri raba, mbagħad nerġgħu naqgħu għall-argument ta' ġenituri raba meta nxuf Nadillija u Pawlu Lija. Le, jiena assolutament ma naqbilx ma' dar argument, jiena għandi ħuti oħra fil-familja għallar xaħat jgħidli illi jiena niġi influenzat minn xaħat minnhom, anzi ninsisti illi hemm distakk kontinwu bejn il-ħidma professjonali tiegħi u r-relazzjoni l-fatt illi laħwa ħriġna mill-istess toqba ta' omna. Mela, one of the Julian reġa għandu xi ħaġa xi żid ma' din il-konverzazzjoni illum minn Anna Ġiljan? Artiklu mit-Times of Malta fuq il-każ li kien hemm ta' Joseph Muscat illum fir-rigward tal-Maġistrata Vella fej Charlon Guder kienet jikkommenta kif wieħed mill-kummenti ta' relatives ta' Gabriella Vella inkluda post li qal and who was the head of government at the time? Muscat. Yes. Aziz Julian, dina wkoll ma tagħmel sens. Jekk jien xi ħadd minn ħuti li ma nistax ngħid jaqblu ħafna miegħi, ma jiddeċidi li jikteb kumment fejn ifaħħarni jew maqdarni, jew ifaħħar maqdar xi klient illi jista' jkolli għal xi raġuni, jiena I am not my brother's keeper. Għandhom kull dritt jesprimu l-opinjoni tagħhom, jekk jien ma naqbilx magħhom biex ħadd jiġi kontra din nibathom jieħdu f'sorhom. As simple as that. Imma mhux illi jiena niġi mċaħħad milli niddefendi l-klijent tiegħi għax hawnhekk ġejna fl-istess sitwazzjoni farsika li għamlet lil-Kurja. Għax qed nitkellem fuq id-divorzju kien hemm daż-żibel ta' Monsinjur, may he rest in peace in hell, u l-Arċisqof sewwa illa qalu le, minkejja inti studjajt, minkejja li inti kwalifikat fil-liġi kanonika, minkejja li għamilt 3 korsijiet differenti, l-ewwel taħt Annetto De Pasquale, li kien il-Vikarju Ġenerali. Umbat mort nagħmel kors tal-virtu, is-seminarju, biex ħadd id-diploma fit-teoloġija sagra. Imbagħad fin-1994 ġiet inwaqfa il-Malta Episcopal Conference u mort għal dak il-kors li ġibt ħafna kodba speċjalizzati mill-Amerika. Ġejt kwalifikat biex niddefendi l-klijenti tiegħi quddiem it-Tribunal Ekklesjastiku, mbagħad issib il dan iż-żibel
Suppost isqof u dal-Monsinjur nerġa' ngħid jalla qed jaħraq sormu fl-infern illi dali li qed jgħid li le m'intix ħanħallik tiddefendi il-klijenti. L-iktar li weġġatni però hija li l-Kamra tal-Avukati ma ddefendetnix. Ma qalitx isma' hemm Bezzin huwa avukat kwalifikat. Għandu dritt jirrappreżenta l-klijenta tiegħu to hell what the Courier says, he has to defend his clients. Imma jiena mhux se noqgħod naħli ħin fuq iż-żibeċ illi ikakku dawn in-nies fil-Courier. Taħseb li jasal żmien fajtek fej taħfirlu? Il-min? Lil dan il-Monsinjur? Naħfirlu, he doesn't exist for me. He's a piece of shit. Dana mhux qassis, inti biċċaħara x'tagħmel, timsaħ sormok tiflaxxjah. And that's what I feel about this creature. Ma taħsibx li f'xi punt f'ħajtek tista' tipproċessa bħala żball uman. Da mhux żball, din hija il-vindictiveness ta' dawn in-nies. Inti Alla, inti Kristu għall-oppost sewwa m'għandek ebda dritt tiġġudika l-ħadd ieħor. Però this goes beyond the point. Dan rrid kieku seta' itelli fl-ħobżi. Dana seta kieku rrid joqtolni bil-ġuħ. Daqshekk huma żibel dawn il-Monsinjuri li jippretendu li jistgħu għax jien tkellimt ma'. Għajr id-divorzju ġieli kellek ukoll xi ġlied ieħor mal-Kurja u mat-Tniża. Iva, żgur. Meta bdejna l-kampanja tad-divorzju li kulħadd jipprova iżommok milli titkellem dwar divorzju. Però kont niġi mistieden imur xarabak, pereżempju. Jiġi Monsinjur, u għax inti destinat għall-infern, inti ma tistax titkellem għax dak li għaqqat Alla ma jistax jifirdu l-bniedem u dannejk għax damnu veru ġejn. Illum is-soċjetà Maltija tagħna, literalment għandna każijiet. Ir-raġel u mara miż-żewġin riqdi flimkien. Kollhom xaqsu flimkien, ir-raġel qed jonħor, il-mara tqum tuħu xawer, toħroġ barra u barra l-bib ta' barra hemm il-laver tagħha jistennija u tmur tinħexa miegħu f'xi lokal f'xi dar oħra. This is all hypocrisy. Il-bniedem huwa ħieles u għandu responsabilità li jgħix il-ħajja. Dak mhux fenomenu tal-lum. Le, għalhekk qed ngħidlek. Allora għalfejn jiġu dawn in-nies u jgħidulek li ma nitkellmux fuq id-divorzju. U infakrek John, illi id-divorzju ma ddaħħalx minn xi gvern, id-divorzju ddaħħal mill-poplu wara li sar referendum u l-poplu qabel b'maġġoranza illi kellu jiddaħħal il-divorzju. U tsunami li qalu illi min jaf kemm il-familja se titfarrak ma seħħx għax il-koppja miż-żewġa jekk tħobb u allura intimpen u taħfer u tkun trid iżomm maqut mal-sieħba jew sieħeb illi għandek. Jekk inti ma tħobbx u spiċċa kull interess, għandu jkollu kull dritt li tħol dak iż-żwieġ. U hawn nieħu l-opportunità biex ngħid li anke liġi tad-divorzju, meta daħal id-divorzju fit-2011 kien hemm ħafna restrizzjonijiet sewwa għalfejn tittoqgħod titla biex iġġib il-provi. Jiena għalleġ ma' din m'għandix iżjed relazzjoni, ma nħoss xejn minna irrid inħoll din ir-rabta. Żur Vinja Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.vinjacapricci.com. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Xem fis-sistema bħalissa li ma jippermettix li il-proċess jitħaffef b'dan il-mod? Is-sistema qegħdin f'April tas-sena 2021 bdilna daqsxejn il-liġi tad-divorzju illum saret jekk il-partit jaqblu bejniethom li jridu jiddivorzjaw, suppost fi żmien 6 xhur jingħata d-divorzju. Jekk xi ħadd mill-partijiet ma ikunu ilhom ma jorqdu ma' xulxin għal iktar minn sena, wieħed mill-partit jista' japplika u jieħu d-divorzju. Imma niġu fil-qorti u neħlu. Hemm mitfal żgħar, se jsir mitfal żgħar qed jitħallas il-manteniment ta' tfal x'għandu x'jaqsam. Jiena rrid inħeles għax irrid għandi commitment ma' oħra, jew ma rridx niżżewweġ jew irrid inkun ħieles. Imma jekk la darba il-liġi tik id-divorzju
f'dan il-każ. Però inti ma tkunx qed tħares finna fil-manteniment jew lassi ma Ma dik ftentux. ħaġa oħra. Kif taħdem dik l-affarijiet biex aħna palissa qed nużaw il-fatt li jiena m'għandekx id-divorzju sa ma inti tasal biex dal-patteġġament nagħlquh. Le, ħafna drabi, per eżempju, id-divorzju ma tkunx trittinata minnaħa għal-oħra anka bħala pika, bħala vendetta. Mela mhux tempaxxik, ħatmur iddaħlu fil-mara l-oħra, mela mhux Mela tempaxxik. żewġ partijiet irridu jaqbdu mad-divorzju. Jekk jien rrid niddivorzja l-mara, il-mara trid taqbel ukoll. Le, infimni, għadni kifetlek, jekk tkun għaddit sena, inti tista u ma tkunx qed torqod mal-mara tiegħek, jew il-mara ma tkunx qed torqod mar-raġel, daw jistgħu japplikaw għad-divorzju. Imma mbagħad jinħolqu ħafna problemi. Għax għandhom jagħmlu stqarrijiet il-partijiet, għax għandhom jitlu it-tfal, m'għandux jaqsam, għax għandu tidħol Allora kif għandha ssir? Mela, ħadna d-divorzju għax kien hemm dat terminu li qed tgħid inti. Għandha ssir raġel mara. Ma raqdux ma' xulxina l-iktar minn sena, tapplika, tieħu l-ġurament, tipprova li inti ma konx qed tgħix ma' dik il-mara jew ma' dak ir-raġel u qed tgħidlek inti ddivorzjat. Issa problemi li għandhom x'asmu ma' tfal, ma' proprjetà, mal Dik tkun proċedura separata. dik tkun proċedura, imma mhux tkisser il-ħajja ta' nies. Ma il-rati tagħna ma japprezzawx. Jiena l-iktar ħaġa li nara li nitkellem ma' nies jgħidu li tkissirhom ħajjithom jekk hux id-divorzjati u separati hija tfal. Jiġifieri huwa dan il-konflitt fuq it-tfal li jew ma tixħallini nara tfal, jew hemm il-problema ta' parental alienation li ikellmuna ħafna dwarha. Speċa l-iktar ħaġa li nara danneġġanti għal psike ta' ħbib tiegħi li għaddejjem minn dawn l-affarijiet huwa kif jiġu jew imċaħda mit-tfal jew li jispiċċaw bit-tfal qishom xi ballun tal-futbol qed jilagħbu għalih. Hemmhekk It-tfal John ibatu ħafna. It-tfal waħda minn negattivitajiet li għandna fis-soċjetà huma żbalji li ġieli jagħmlu l-imħalfin fil-passat illi jaħsbu li qed jaġixxu fl-interess suprem ta' tfal u ma jkun l-interess ta' tfal suprem ta' tfal xejn. Jiena naf każijiet fejn missieruhom f'dit tikka ta' pajjiż, f'dil qatra ta' pajjiż illi kulħadd jaf il-kulħadd. Ilhom ma jaraw lil uliedhom 31, 32, 33 sena, kulħadd ta' duħaj ma jitkellmux ma' xulxin għaliex għax 31 years, 32, 33 years ago, missier per eżempju l-mara jew missier raġel ivvalenaw l-tfal kontra l-missier jew kontra l-lom. X'għandu jsir fil-każ ta' tfal? Fil-tfal l-ewenet jappartienu lill-ġenituri. Mela il-qorti tittieħu lew għandna norganizzaw l-infrastruttura ta' kif nieħdu ħsieb it-tfal, mhux ħafna paroli fil-vojt, appoġġ jew iċ-ċentru għal-ħarsin ta' tfal li jem Santa Venera, ħafna paroli imma fil-prattika rari isir xi ħaġa it-tfal għandu jkun hemm espert tagħhom li jiltaqa' ma' tfal, jiltaqa' mal-ġenituri u l-qorti għandha tkun ferma, dawn it-tfal irridu jkunu mal-missier daqshekk fil-ġimgħa, irridu jkunu mal-om daqshekk fil-ġimgħa. Equal access. Għalfejn daqshekk diżastruża bħalissa s-sistema għalfejn tikkawża daqshekk problemi. Faċli. Għaliex m'għandniex kapaċi u dan ngħidha bir-rispett kollu, sewwa, il-Ministru tal-Ġustizzja l-ewwel nett għandu jkollu l-offiċju fil-qrati. Mhux qiegħed f'Berġa hemmhekk Daragona bħalissa u jrid ilaħħaq ma' dik u ma' dik u ma' dik. Dak jrid ikun il-qorti ħalli jara għala qed isiru ċertu differimenti, għala qed idumu biex jittieħdu ċertu deċiżjonijiet, x'inhi l-problema u din il-problema nix nindirizzawhom. Jiena niftakar meta għamilna l-avukat ta' tfal. Taf fejn kienu jarawhom it-tfal f'kamra fejn. Biex forsi naslu għal ftit soluzzjonijiet. L-ewwel problema tajt hija li m'għandniex il-Ministru fil-qorti. Dika iva, dika l-ewwel problema. Importanti. Dan iċ-ċentru li qed issemmi ta' Santa Venera? Dak iċ-ċentru ta' Santa Venera huwa organizzazzjoni tal-Istat Sewwa. fejn it-tfal li jkunu għaddejjin minn xi problemi minn xi ġenituri. Hekk qed jalmuhom fl-iskejjel illum. Sewwa, pereżempju aħna konna ġenerazzjoni natu Kassana Luigi minn ma joqgħodx regoli jistawad bil-ferlas li kienet ġilda blazzar madwara u tikola fuq idejk.
jekk inti ma tkunx disciplinat. Illum it-tfal la tista' tajjat magħhom fl-iskejjel stess jgħidulek phone 197 ħalli inti jiġu jirrapportawk. Apparti li ġenitur jista' jgħid l-oħra sma' inti Ma fis-separazzjoni kif jilagħbu daw l-affarijiet kollha l-fatt li t-tfal mhumiex dixxiplinati. Fis-sens qed tipprova nifhem x'hemm fil-proċess ta' separazzjoni viżavi l-istrutturi tal-istat li qed iwasslu biex ikollna din il-konfużjoni kollha li tweġġa anke ħbib tiegħi. Qed nipprova nifhem. Met inti għandek każ ta' separazzjoni, ma tistax l-ewwel net ikollok lista ta' 60, 70 każ, 23 każ u tittisma'hom bejn id-9 u id-9 nofs ta' filgħodu u l-ofsinhar. Dik hija l-ewwel Mela marra. volum eċċessiv ta' każijiet. Il-każijiet ta' separazzjoni għandhom jieħdu personal attention, jekk hemm bżonn għandu jkollna iktar imħalfin, tlieta li għandna mhumiex biżejjed, jiġifieri mhux qed ngħid li mhux qed jagħmlu xogħolhom, imma ma tistax ikollok lista u sempliċement jiġu l-avukati qas tkellem il-partijiet. Għanna aktar seduti fissati ta' Sinjora Mallem biex l-avukat forsi imur fil-bini liħor għax għandu jew għanda kawzi oħra. L-imħallef għandu dritt jagħmel appuntament, il-lossus iridu jsiru by appointment. Isma' irrid din il-koppja l-avukati tagħhom ħana senja 3 sigħat, I want to know why we're not making progress. Mhux lista sħiħa u kollha differiti għal xarejt lecture wara. Dik first point. It-tieni point fejn hemm l-interess ta' tfal. It-tfal iridu jiltaqgħu mal-ġudikant. Mhux inti tmur tajt isma' għandna ħtieġa li l-avukati ta' tfal jaraw daqsxejn. No. Il-ġenitur irid it-tfal hawnhekk ħalli nara tfal kif qegħdin jaħsbu. Għala qed jaġixxu b'dan il-mod. Kif iridu jaraw. Ma taħseb li huwa fil-kompetenza tal-ġudikant li jinteraġixxi ma' tfal f'dak il-mument tan delegat meta jaraw il-ġenituri tagħhom? Mux l-imħallef tiddeċidi. M'hemmx pereżempju sistema fejn kollok espert ta' tfal tal-qorti li mbagħad tista' joħroġ xi xorta ta' rapport dwar dan. Din hija, ma min naqblu li hija sitwazzjoni delikata ħafna. Min se jfassal dan ir-rapport? Dawk titħallas għalihom. Inti għandek il-massa tal-ġenituri imsalbin bl-ispejjeż illi jkun hemm, illum it-soti biex inti tkabbar tfal, you need thousands, sewwa? Mela immaġina il-missier qed jagħti il-manteniment, it-tfal qed jgħixu x'imkien ieħor, qed jarhom darba fil-ġimgħa, you are depressed. Meta inti dawn it-tfal għandu jkollok aċċess liberu. Kull ħin u kull moment illi tajdhom, hello honey, this is your daddy. Hello love, this is your mother. M'għandniex umanità. Fl-analiżi ta' kif nimxu il-qorti tal-familja. U propju biex norbot ma' l-idea tal-umanità tiegħek. Jiena nimmaġna li tista' tkun pjuttost intimidanti meta inti tkun għadek tifel jew tifla u tinġiel tmur fil-qorti biex tagħti rendikont ta' kif il-ġenituri qed iġibu ruhom miegħek ikollok ċertu rapport li impliċtu fih ikollok ċertu obbligi jirbit, imħabba, biżgħat. Mbagħad inti tidħol fil-qorti, jiena anke meta l-ewwel darba li dħalt fil-qorti jien ħassejt li hija xi ħaġa pjuttost kbira, hemm ħafna proċeduri, hemm ħafna fenfer, immaġina għal tifel jew tifla. Fġieħ dil-umanità, ma taħsibx li l-istat għandu jħallas għal dan ir-rapport li qed titħattu dwaru ta' espert biex jikkomunika ma' tfal? L-istat mhux qed jaħdem b'mod professjonali kif ħendeli għal qorti tal-familja. Dan huwa punti li qed tulek diversi drabi. Aħna għandna qorti tal-familja, imma strutturalment m'għandniex il-makkinarju ta' kif dal-qorti tal-familja jaħdem bħala qorti tal-familja. L-ewwel nett, qorti tal-familja irid ikun miftuħ Monday to Friday. Irrid ikun hemm mhux biss l-esperti, imma l-eżiġenzi ta' tfal jiġu imħarsa, li ma jkunx hemm abbuż, li ma jkunx hemm spejjeż addizzjonali għall attivitajiet ekstrakurrikulari ta' tfal. Għax jiġu għax it-tifel daħħaltu fin-nursery ta' dan il-football club u għandi bżonn 3,000 extra euro biex nixtrilu l-kit, biex ħallas għal-lectures u għat-tifla ġeneralment il-balew dal-affarijiet. Irrid ikun hemm iktar serjetà, isma' inti uman
U jiena rridek, sinjura, illi tfal ta'kom igawdu lilkom mingħajr ma nċieħduhom miżbuħija tat-tfulija. Ħafna tfal jiġu hemm depressed. Mela, per eżempju, kellna post ideali Santa Venera. Santa Venera se taġi irranġat bħala ċentru fejn allura it-tfal ikollhom personal attention u jisiru iktar laqad bej it-tfal u l-missierju u t-tfal u l-lom ħalli ma nkissrux dik ir-rabta tal-familja. Mhux il-qorti tkun strumentali, isma' inti għandek x'tagħmel sinjur, mela inse tara tfal 3 sigħat kull nhar ta' Sibt. U titħallas daqshekk manteniment. Il-pija m'għandekx toqgħod tindaħal. Jew iċċempel lil-mara x'qed jagħmlu tfal, jew fejn qegħdin it-tfal. Qed tgħid li hemm ħafna inġustizzja. Skull inġustizzja kbira. Qed ngħidlek għandha każijiet aqas temmem daqsxejn ta' Malta. Fejn missirijiet jew ommijiet ilhom ma jaraw lil uliedhom 31, 32, 33 sena u laqas jafhom. Kellna każijiet pereżempju missier qed ju kafè, f'kafeterija f'faċċata tiegħu hemm it-tifla tiegħu waqas qed jarafha. Għax l-aħħar li ra kellha 3 snin, 4 snin. Illum għandha 38 sena, kważi 40. Pajjiż ta' annimali meta għandna dawn iċ-ċirkustanzi u dan mħabba żball illi jkun ħaġudikant. Imħabba il-lista twila ta' xogħol illi hemm u m'hemmx koordinament jew pjan ta' kif il-ġustizzja trid tidher qed issir. U rridu nirrispettaw illi ma nistawx namlu iktar dal-kawżi jdumu snin. Din il-kawża massimu fi żmien sena trid għax kulħadd għandu ħajtu, ħajjitna hija qasira, ħajjitna trid illi tiġi tieħu pjaċir tajxa mingħajr ma jbatu it-tfal. Issa aħna għandna sistema fejn il-ġudikanti flimkien ma l-istaff il-medjaturi li għandna fil-qorti, flimkien ma l-assistenti ġudizzjarji huma katina ta' skużi biex il-proċeduri jdumu. Dina mhix iktar aċċettabbli. U hemm fejn qed jonqos ħafna il-qorti tal-familja. Maħniex organizzati li nkunu professjonali, umanitari, fejn innaqsu l-ispejjeż tan-nies, fejn inħela iktar ħin. Il-qorti għandha tkun intelligenti biżejjed illi jekk tara li avukati u l-klijenta tiegħu jew l-klijent tiegħu qed jużaw il-proċeduri tal-qorti biex jinku lil xulxin jew biex jingannaw il-qorti għandha tieħu passi. Mhux inħallu kollox għaddej. Tiġri ta' spiss li l-proċeduri jiġu strumentalizzati. Regolarissimu din il-ħruxija u l-krudilta. Ma jistax ikun, jew tagħmel 3 snin tidher qudiem l-imħallef u le, forsi tirranġaw, u le, forsi tiftehmu. Ma vera jkun hemm dal-paroli li qed tgħid. Skur, assolutament. Min ikun qed jgħidu dal-paroli? Ġieli tiġi mill-ġudikant, ġieli jiġu min-nies, le isma' aħna lesti ta' Min-nies il-partijiet il-partijiet. Inkunu fl-awla, le aħna lesti li naslu għal separazzjoni bonarja. Mbagħad qalleċ noħorġu mill-awla, istamedna xejn. U differiment 4 xhur wara. Per eżempju, meta differiment jiġi f'Ġunju, m'għandek sitting next week ta' July, differiment Ġunju jfisser sitting in 8 October, November. Mela, isma, dik hija parti waħda bħalma għedna inti. Tal-qorti tal-familja biss. Niedem ta' ħafna dimensjonijiet, ta' ħafna saffi uħut minnhom misteri. Kosmiku, universali, transcendentali. Daku emmi bezzina. Mela, ħana bad dimensjoni oħra tal-karattru tiegħek li huwa ta' xandar li inti l-ewwel sejjaħt li hija missjoni. U hija missjoni altruistika. Iva, hija missjoni qaddisa, missjoni li nemmen li x-xandir huwa arma importanti. It-teżi tiegħi tad-dottorat kont l-ewwel wieħed li għamilta fil-pajjiż Broadcasting Legislation, a Comparative Study. It-tutor tiegħi kien Professor Joe Ganado, għalli mexxi inti ktibt madwar id-dinja, bat l-Awstralja, l-Amerika, l-Ewropa, fejn nettilhom jibatu l-materjal ta' kif il-liġijiet tax-xandir tagħhom huma infassla. U naturalment għamilt storja fil-qosor tax-xandir lokali, starting
mill-1943 meta kellna Broadcasting Council, dak iż-żmien kellna Broadcasting Council li kien jirrappreżenta l-iktar faxex importanti fis-soċjetà Maltija. U tajt ħafna rekomandazzjoni li għandu jkollna awtorità tax-xandir iktar professjonali, mhux l-awtorità tax-xandir hija ballun fidejn iż-żewġ partiti, ġifieri, Partit Nazzjonalista jażel żewġ membri, Partit Laburista jażel żewġ membri. Iċ-chairman jagħmlu il-Prim Ministru suppost wara li jkonsulta l-kap tal-Oppożizzjoni, which hardly ever happens, u n-nies illi ma jemnux f'dawn iż-żewġ partiti korrotti, in-nies illi jiġu jaqgħu jqumu mill-Partit Laburista jew l-Partit Nazzjonalista. Dawn m'għandhomx ikollhom rappreżentant fl-awtorità tax-xandir sewwa, allura din hija. U x'kienu l-konklużjoni tat-test tiegħek? Jiena naqbel ħafna speċjali hija parti mill-frustrazzjoni tiegħi huwa raġuni għalfejn jiena biex ta' kuntat li da' show isir hawnhekk anke il-Broadcasting Authority m'għandhomx jett fuq dan il-produzzjoni. Reatu għalej l-inti ħiel. Inti, wara li għamilta dit-teżi, x'kienu l-konklużjonijiet fuq il-Broadcasting Authority? Għajr il-fatt li il-board kif qed tajt inti nħatru minn żewġ partiti. Il-konklużjonijiet tiegħi f'teżi li hija twila ħafna u għamilt ir-ritratt tiegħi ta' dak iż-żmien fuqha fil-faċċata ta' quddiem. Għalfejn qed tajda b'daqshekk bissima, kellek xi six-pack jew. Għaliex dik kienet parti mid-bissima anke tal-eżaminaturi. Nosservaw kemm hu sabiħ ir-ritratt tiegħek. Waqt li qed jagħmlu l-oral L-oral żomm sekonda. Għax għamitt inti tagħmel teżi, tat-teżi. mbagħad inti trid tiddefendiha. Imma nistax jiena ngħid isma' għandna awtorità tax-xandir imnejka, għajli għaliex qed tgħid li l-awtorità tax-xandir hija Il-viva. Il-vajva. That's right. Allora dina tmur qudiem bord u daw dawna jeżaminaw. U parti mill-ironija kienet imħabba li għamilt dana ir-ritratt tiegħi fil-paġna ta' qudiem oġobna ħafna ritratt tiegħek, speċi mhux il-kontenut biss. Il-konklużjoni tiegħi kienu li kellna bżonn ta' liġi ġdida li tirregola x-xandir, li tirrispetta il-pluralizmu qed nitkellmu 1976 hawn. 1976 infakrek li kienet sena terribli għal kawżi li kien hemm fix-xandir fil-qrati. Ħafna drabi mill-Partit Nazzjonalista kontra l-awtorità tax-xandir u l-Partit Laburista. Għaliex? Għax kien hemm ħafna domandi dwar il-parzjalità u l-indipendenza tax-xandir. U dana tħallna fih. Tantu hekk li sentej wara. Kien hemm fil-verità, kien hemm. Kem trid kawzi. Le mhux kawzi, kien hemm parzjalità. U lex, daqs kemm hemm parzjalità u indipendenza llum. Taħseb li affarijiet gravaw illum il-ġurnata? Illum aggravaw, mela. Jiena meta kont nagħmel ix-xogħol f'Xandir Malta sewwa, kemm kienu jgħidu kontra Tony Pellegrini. Sewwa jiena niftakar ħantik eżempju wieħed. Darba mort quddiem Tony Pellegrini, għajdli Amy, għax Amy kien jisejjali. Etlu Mr. Pellegrini, kont qed nagħmel serje jisimha Anima, etlu rrid nagħmel programm dwar il-ħara u l-bewl. Etlu għax ħadd ma jitkellem dwar il-ħara u l-bewl. U ħaġa essenzjali, sewwa anka fil-każ illi kellna ma dan il-pastor illi ħali ħaxxa ħadd qallu toqba tas-sorm u mar jagħmel rapport il-pulizija. Dana Pellegrini kien fuq id-desk tiegħu kellu telefon aħdar qed ngħidu Broadcasting House, St. Luke's Road. Qafas buttuna u qabad dritt mal-Prim Ministru li kien Karmenu Mifsud Bonnici, li kien ħabib tiegħi sew u jafni sew. Allu għandi l-lejn miegħu, irid jagħmel programm fuq il-ħara u l-bewl. Qabes, da Karmenu minn Kastilja, għallu jekk għandu pjaċir jiddiskuti dan is-suġġett. Ħallih jagħmlu. Imbagħad mal-konsiderazzjoni m'għandix tkun jekk il-poplu għandu bżonn programm fuq il-ħara u l-bewl. Le, it-teżi tiegħi kienet din hija serje soċjo-edukattiva. Jiena kont l-ewwel programm f'dan il-pajjiż iffilmjajt mara qed twellet kemm ċeżarja kif ukoll b'mod naturali. Iffilmjajt nies jieħdu l-kokaina.
iffilmjajt nies illi kienu qed ineħħu l-fibroma tan-nisa u kellna inċidenti waqt li professor Edwin Grek għala jaħfillu kien qed jopera tant in-nies madwaru bdew ħarsu lejna niffilmjaw illi nsew il-gass fl-istonku ta' dil-mara. U għet naraw l-istonku ta' dil-mara jikber waqt għet jiprovaw naħula il-fibroma ma l-indunaw bl-emerġenza waqfu il-recording u ħarġina l-barra. Da kien program illi n-nis ridu jitalmu. Jekk huwa prostituzzjoni, rridu nawx li tfisser prostituzzjoni. Jekk hija omosessualità, u jiena rrid nagħmel u kif għamilt effettivament dawna il-programmi kollha. Meta tajt il-ħara u l-bew li tajt fuq l-aktar elementi krudi tal-bniedem. Le, mux krudi, l-aktar elementi realistiċi. Ħanajdilek di, meta ġi biex inxandru l-program, dak kien program live. Illum mux qed isiru program live, sfortunatament imħabba l-ekonomija. Meta qed nagħmlu dan il-programm aħna liberi, qed nagħmlu ħtart fil-għaxija u hekk u m'għandni spazju. Jien hemmhekk rid mano libera u tawili. Tawili mano libera illi konna nibdew il-programm eżatt wara l-aħbarijiet, xid-disa ta' bilew neqpa sejjer sassija, sassatej ta' filgħodu. Tawni Valletta, dak iż-żmien Valletta konna ngħidula, kienet Angela Aġus l-ewwel waħda. Angela Aġus Lara? Angela Aġus, dik min Rabat. Illum tamel niskata. Niskata. Ekko. Issa, kienet żgur kienet assistenta u għamilna fuq l-AIDS għax dak iż-żmien kien 1984-85 mitrok ħanzin mbagħad żvelaw illi dar raġel sabiħ effettivament kien gay. Jina għatma kelli xej kontra ħadd. Imma mbagħad niddejja bħal manna dil-liġi tal-conversion therapy illi tindaħalli jekk jiena rid nagħmel programm fuq il-conversion therapy. Però dit tajjeb li nispiċċaħilek. Duty announcer dak iż-żmien kienet waħda ta' 16-17 sena grazzi għall-Attar Previ, illum membru tal-Parlament fuq in-naħa tal-Partit Laburista. U dina dinila meta tħabbar il-programm il-lejla Dr. Remi Bezzina se waslilkom edizzjoni oħra fis-serje soċjo-edukattiva Anima u it-tema hija il-ħara u l-bewl. U din rifjutat illi tajt il-kelma il-ħara u l-bewl għax qalet it was beyond her dignity. U allura l-programm ħabbritu Bezzina l-lejla se introduċikom dwar it-turbulazzjonijiet tal-istonku, which was totalment bakel. Allora il-programm ftaħtu. Turbulazzjoni tal-istonku xejn. Dan huwa dwar il-ħara u l-bewl, ħaġa li kintom normali, ħaġa li kintom bnedmin il-kol kemm intom tagħmlu. Għalfejn taħseb niddejqu nitkellmu fuq il-ħara u l-bewl? Għax għandna sens ta' inferiority complex. Il-bniedem għandu sens ta' inferiority complex. When contrasted with? Jiddejjaq jgħid iż-żobb, jiddejjaq jgħid l-ox, jiddejjaq jgħid it-toqba tas-son, when contrasted with bir-realtà tal-ħajja. Irridu ngħixu dak illi mhux reali. Isma' jiena l-iktar persuna perfett li hawn fid-dinja. Jiena m'għandix difetti, jiena ma nboss, jiena ma naħrax, jiena ma mbambulx, jiena ma naħxix. Ma dawn huma affarijiet illi jagħmlu s-siżin tal-ħajja tagħna ta' kuljum. So why shouldn't we talk about them? Ma għalfejn nibżaw nitkellmu dwarhom, għalfejn maħniex rilassati, għalfejn jekk jiena għad nixtieq naħra ma nabax naħra fil-kantuniera, għalfejn niddejjaq li n-nisa ħarsu li waqt li qed sens fals ta' ipokrizija. Sens fals. Ġifieri m'għandekx minn din il-mistħija? Ġifieri ma tiddejjaqx minn li jarak taħra pereżempju? Kieku mhux qed nitkellem dan il-mod. Le mhux titkellem, imma li tkun sormok barra qed taħra quddiem nies li ma tafhomx. Perfettament normali, ħaġa li tiġri inkollu fir-refuġjati meta m'għandhomx faċilitajiet, daw kollha jaħraq quddiem xulxin, daw kollha jbulu quddiem xulxin. Ma inti qed insaqsi lilek, inti tiddejjaq li kieku najdek ismawek maħuġ bit-taħjara kulħadd it-taħra. Jekk ikun hemm ħtieġa li tagħmel hekk iva les li nagħmel hekk għaliex le. Hija ħaġa naturali. Però xorta ssib il-privatezza fil-ħajja ta' kuljum, xorta tfittex il-privatezza fil-ħajja hekk imsejħa ċivilizzata, biex tkun dekorus, biex inti timxi skont il-kriterji tas soċjetà hekk imsejħa ċivilizzata u mhux salvaġġa. Allura ovvjament jiena rrid insegwi mhux talli għax hekk immur naħra barra fit-triq niġi arrestat.
niġi arrestat ta' indecent exposure, ġifieri għandna Apparti li hemm problema ta' sanità wkoll inti l-ħarat teħles minn għax jista' jmardek jisemmarret il-komunità. Indecent exposure, so. Sewa. Ġiri, inti qed tgħidli li inti ma insomma, ħanajlek x'qed ninterpretajn u batajli jekk kienx korrett. Fuq il-ħaram u fuq il-bewl? Fuq il-ħaram u l-bewl. Kunu faħħar mulej. Jiena tinteressani ħafna dan is-suġġett tal-fejn il-bniedem huwa daqshekk privat u daqshekk iħobb jostor dik il-parti tiegħu. Jiena naħseb li għandha ħafna x'taqsam mal-fatt li inti meta taħra tkun qed mingħajr ma trid tirrikonoxxi li inti speċi li inti bażikament annimal li fl-aħħar mill-aħħar se jmut. U dik il-realtà inti meta tipproċessa tippreferi tipproċessa fil-privat milli waqt li qed josservaw kien nies tkun l-iktar annimal possibbli. Allura aħna bħala nies ċivilizzati ħloqna dan il-mod kif aħna ninteraġixxu ma' xulxin biex kemm jista' jkun ma nfakkrux lil xulxin li aħna purament annimali li fl-aħħar mill-aħħar semmutu. Ma nafx jekk għandek xi ħsieb dwar dan. Ma naqbilx miegħek dwar din, inti tiftakar illi sa ftit ta' snin ilu meta tqis kemm ilha għaddejja l-umanità ma kienx hawn dawn il-faċilitajiet sanitarji. Pereżempju, fil-qorti tar-rejiet ta' Franza, l-hekk imsejħin Nobli. Dawna anzi ikunu jridu jaħraw quddiem in-nies kollha, anzi kienu jagħmlu mezz. X'inhi? Fil-qorti ta' Franza, ir-rejiet, ir-reġini li kien hemm ma kienx hemm faċilitajiet sanitarji. Fl-imi epoka qed ngħidu. Qed nitkellmu 1700 seklu 18. Qabel ma kienx hawn lokijiet. Ir-re kien jaħraq quddiem kulħadd. Ir-re kien jaħraq quddiem kulħadd, kellu n-nies lesti biex jimsħulu sormu. Anka kien hemm pereżempju bit kollu x'jaqsam mal-mara, kienu kollu x'jaqsam quddiem kulħadd. Jiġifieri iqajmu, idaħlu, joħroġ l-sperma fil-ġenitali tal-mara. Għaliex biex hekk ikun hemm xi suspett illi il-re ma kienx iqumlu u dak seta' ma kienx it-tifel jew t-tifel tagħhom, allura kulħadd ikun hemm prova iva. Fit-tali ġurnata kien hemm din ir-relazzjoni intima bejn ir-re u r-reġina. Da mhux fi Franza biss, dawn il-rati jekk imsejħin Nobli jiena ma nemmix bin-nobiltà. Kollu ngħid dawk huma kollha ħallinin u kriminali bħalma hija l-monarkija fl-Ingilterra. Imma hekk kienu jagħmlu, mbagħad imħabba raġunijiet ta' iġenità, imħabba raġunijiet biex ma jinxtellx. Allura il-mistħija minn fejn tiġi? Li għalfej il-biċċa kbira tan-nies jiena perswas li kieku kolli nagħmel sondaġġ hawnhekk, il-biċċa kbira tan-nies jiddejqu l-bjekk emi kollu jgħu taħras li għum għaltet jahraw. Għalfej taħseb minn fej ġejja dik il-bestija. Il-għalix mbagħad bizmin bnejna ċertu inferiorità. Ħloqna inkwadratura ta' kif għandna ngħixu biex inkunu diċenti, fl-interess ta' saħħitna, fl-interess ta' kulħadd. Allura inti tindaħal, għantik eżempju l-iktar prattiku. Għala meta inti titwieled, meta inti tkun għadek baby, toddler. Ma tiddejjaqx tiġri għarwin, id-darsija. Ma tiddejjaqx toqgħod bil-piżellu. Bro, ħamwaqfek hemmhekk għax jiena t-tifla tiegħi ngħidlek il-verità, ella meta kienet taħra fil-ħarqa tagħha kienet tmur miskina kont naraj ma kienx nduna, kienet tmur wara l-portiera, titqanżat nej taħra. L-għala tara xi 10 snin oħra t-tifla tiegħi kollha 16 sena tot taraħ mal-boyfriend, ara da TikTok. TikTok missierek. Insomma, mela, apparti l-ħan iġġilet ma t-tifla fuq għadi. Imma, per esempio, t-tifla tiegħi ġieli uriet u kont kurjuż għal fejn tagħmel għadi, sinjali ta' mistħija, sa mhux ħaġa li għallimta jien żgur, alla ġifieri issa qabel il-ħarqa konna ħallu għad-duru ta' id-dar tbulu tkakki speċa bla ħarqa, speċa kien hemm dak il-perjodu fejn konna ħallu għamelek biex forsi titgħallem di tmur fil-poti waħda. Ġifieri aħna ma mponejniex mistħija fuqha, però kellha. Imma s-soċjetà timponjilek. Le, jent ngħidlek li bla ebda interferenza mis-soċjetà xin ira kont speċa l-unika interazzjoni li t-tifla tiegħi kellha mas-soċjetà kienet missiera maħuta. Ma s-soċjetà għax inti ma ħrajtx qudiem bintek. Ma kienx tara li naħra kienet tara nimur fil-loki. Aħna huwa eżempju. Jina jkolli klijenti u nies kienu għadu nisma. Aħna qabel ma separajna id-dar kulħadd tarwin,
id-dar kulħadd jidħol fil-loki jaħraw jibur skont l-eżigenzi tiegħu jew tagħha u t-tfal jagħmlu l-istess. U għalfejn ħloqni allura din is-soċjetà li qed ngħidu iġġalek tħoss dal-kumpless ta' inferjorità. Għalfejn inħalqet? X'kienet il-motivazzjoni? X'wassalna li? Modus vivendi kif is-soċjetà tiġi klassifikata, tibni strateġija bejn familja u oħra u allura toħloq dik ċertu barriera ta' suppost modestja falsa. Apparti minn dana, ix-xjenza żviluppat, il-mediċina żviluppat, u edna fl-interess tal-iġene, fl-interess illi kulħadd jevita xi mart, dan m'għandniex nagħmluh. Però mbagħad hu l-aspett ieħor. L-sports persons, in-nies li qegħdin fl-sports. Jitlu fid-dressing rooms, kulħadd jieħu xawer quddiem xulxin, ġeneralment ikunu arwenin, il-footballers, in-nisa tagħna li jagħmlu hekk. Jiġifieri hija kwistjoni ta' mentalità, kwistjoni ta' kultura, illa għaliex għataw nies fid-dinja aħna ngħidulhom slavaġ illi fil-fatt jagħmlu kollox quddiem xulxin. Mela, ħafna bro. Mela, semmejt li wkoll Juliet jgħid li sibna t-teżi tiegħek u ħanitfawha fid-deskrizzjoni għal min jixtieq li. Ara jistax isib ir-ritratt tiegħi. Sibtu ritratt? Le, dek ma sibtix għax rrid inkun student. Għandek xi ħabib jew bad SMS ħatetik Mhux hemm il-password. It's the second. Aw xi ħadd hawnhekk student hemm wara mhux se ngħidu ismu, ma ejja hekk tielu. Dak il-fader hu. Fader. Fader. Ejja, mhux fader dan? Le dak ġerrej. Għax qed narahim miss hekk. Għandu xeħta monastika. Very, very, very nice. Kikun daħlu novizzjin, maħna. Maħna minn aħna. Mela idna l-knisja tijak? Jiena u l-knisja tijaj. Inti huwa l-knisja. Pala kosmiku. Da tinħoss li didiċ l-linja mill-Bibja. Le, mux hekk. Il-bniedem, kull bniedem għandu. Ġiet għandek is-saċerdoti wkoll? Eja najdu mux uffiċjali, ma nis illi jappartienu illi nemnu fin-natura. U lest li najxu baqda man natura. ħaġa li nemnu li ħafna saċerdoti fil-Knisja per eżempju Kattolika, jew fil-Knisja Protestanta, jew fil-Knisja Griega ma jagħmlux. Inti tqis li dan l-iżvilupp lej ċivilizzazzjoni li għadna llum isu żvilupp pożittiv, negattiv, naqra mitnej? Le, jina l-iżvilupp li għandna llum huwa żvilupp pożittiv fis-sens illi l-bniedem qed iħossu iktar liberu li jesprimi l-fema tiegħu. Minnaħa l-oħra huwa żvilupp negattiv għax pereżempju hu l-pajjiż tagħna. Di li tiġi toħloq li din liġi kapitlu 567 tal-liġi ta' Malta illi biex ninoġbu ma' ċirku ta' nies ma nistawx nagħmlu programmi illi jitkellmu dwar il-gays, dwar il-lesbians, bisexuals, transsexuals, queers u dawn it-tip ta' nies, din tmur direttament kontra l-fundamentali taċ-ċiviltà tagħna. Imma il-liġi hekk tajt jew tajt ma nistgħux nitħattu fuq il-conversion therapy. Le, il-liġi hija kategorika. Xiex ma nistgħux niddiskutu l-gays? Ma tistax tiddiskuti. Jekk jiena pereżempju se niddiskuti l-conversion therapy, mhux tiddiskuti l-gays, il-conversion therapy. Iġifieri li jiena lilek ngħidlek isma' John, are you sure illi inti lesbian? Are you sure illi inti gay? Are you sure li inti queer? Do you feel dirty about it? Can we discuss? Is there an opening? Issa, daw qed jgħidu le. Din it-tip ta' diskussjoni b'mod li tista' tdaħħal is-suspett f'xi moħħ ta' xi ħadd illi hu jew hi mhumiex hekk, dika ma tistax tagħmilha. U din hija. Però jekk xi ħadd bella qed niddiskutu żewġ partijiet ta' il-konverzazzjoni. Waħda hija il-conversion therapy b'mod ġenerali f'xini u għandix tiġi projbita. U l-oħra hija għandix ikollna permess diskutu għandix kun legali. Kien hemm programm fuq hekk li persuna
illi kien gay għandu kun ġibtu wkoll fuq il-dan. Il-Matthew Grek għettajt. Għal Matthew Grek illi kien gay u dana ikkonvinċa li l-nifsu u ikkonvinċew illi di ma kienieċ il-linja anatomika jew psikoloġika tiegħu u he went back to say jiena niddejjaq ngħidha din il-kelma imma jiena ejja nsejħulu hekk normali. Minix nagħmel distinzjoni. Jiena ma Matthew għamil terbazijata għun parla, jiena għarej u minix konvint, jiena nħoss li l-frażi ex-gay tqarraq meta diġu għal Matthew. Għax Matthew jħabbar li huwa ex-gay. Fil-verità li qed jgħid Matthew u naħseb li għandu kull dritt li jgħidha onestament. Li jgħid isma' jiena għandi tendenzi omosessuali, rajt il-Bibja u l-Bibja tgħid li Alla daw l-affarijiet ma jixtieqhomx, jiena biex noġob lil Alla ħan irrepressa, ġifieri eventwalment dak li ħareġ mit-taħdida tagħna, ħan irrepressa dawn il-ħtiġijiet biex ninoġob minn Alla. U semmek jiena naħseb li għandu mhux kull dritt id-dritt kollu tad-dinja. Naħseb huwa qarrieq meta jgħid imbagħad li huwa ex-gay jagħtik xifhem li da f'daqqa waħda minn omosessuali issa sar eterosessuali. Li il-frażi hija qabża bioloġika għandha diffiċli. Il-frażi ex-gay il-grupp tal-lesbians, bisexual, transgenders, queer jgħidu li hija anatema, mhix permess li tajt ex-gay. Jiena ma nindaħal il-ħadd. Għajt dak li għandek tajt. Imma dawn li qegħdin jgħidu jekk inti tagħmel referenza għal din terapija ta' konverzazzjoni, konverżjoni, tista' tqis bħala riklam. U jekk inti tagħmel riklam, inti soġġett għal pini tal-liġi. Dana il-każ qed jiġi ttestjat bħalissa fi proċeduri l-qorti u allura huwa sub judice. Jiena personali għandi rispett għal kull fema ta' kulħadd. Però din illi xi ħadd trid jipprova jindaħal il xi ħadd ieħor milli jgħid kif jaħsibha jew xidirlu mhijiex aċċettabbli. Dik tmur kontra l-libertà tal-espressjoni, kontra l-ħelsin tal-ħsieb, qed tikser il-Kostituzzjoni ta' Malta, qed tikser il-Konvenzjoni Ewropea u naf li qed isiru diskussjonijiet bħalissa illi din liġi tiġi sfidata u dim il-Qorti Kostituzzjonali. Ġifieri taħseb li għandu jkun legali li jiġi reklamat il-conversion therapy? Le, mhux qed ngħidlek hekk, jien qed ngħidlek kulħadd għandu dritt illi b'responsabilità jgħid li għandu jgħid. Mentri dawn qed jinterpretaw laqqas dak il-privileġġ m'għandu jkollok. Jiena nista' ngħid xi ħaġa tajt li dispeċina minn beżina. Qed tajt ċuxata jiena ma naqbilx miegħek, rajt għandek kull dritt. Imma mhux li qed timpedini le ma tistax tagħmel programm fuq dan is-suġġett għax dak huwa riklam biex min huwa hekk tista' ġielu jaħseb biex ma jaqpax hekk. Imma m'hemmx liġijiet fejn wieħed ma jistax jagħti pariri ta' terapija li m'għandhomx bażi xjentifika. Jiena għandi problema fl-idea ta' conversion therapy, anka ma l-isem conversion therapy, naħseb li mu preċis xej. Pratikament kif nu fil-liġi Maltija. Fil-liġi Maltija conversion therapy ukoll tinkludi it-trażin. Din mhux Malta. Di kien hemm persuna ġo Brussels iltaqa' ma' dawn in-nies u għalli huwa hekk ġabru xmata materjal. Għalli huwa hekk xiġifieri. Illi għandu din il-kondizzjoni, that he is gay, per eżempju. U dil-frażi ħada propju minn dawna il-kodba xogħlijiet ta' nies illi għandhom dal-orjentament, għandhom kull dritt jekk iridu, u ġi u it-transplanta Malta. Ma ħarġix l-ispjegazzjoni u rridu nkunu nafu. Kif ċittadin ordinarju, sempliċement għax qiegħed f'kummissjoni ta' kummissarju fi Brussels, irnexxielu jgħaddi dal-abbozz mill-Parlament. Biex għadda mill-Parlament ifisser li kien hemm kollużjoni ftehim ma' membri tal-Parlament Malti biex jgħaddu din liġi. U din għaddewa fis-sena 2016. U qed isir ħafna diskors fuq. Naħseb li minnhom fl-istorja ta' Malta kien hemm
badna din il-modija biex nil-liberalizzaw biex id-drittijiet ċivili jitħarsu iktar kellek il-fat li l-nies omosessuali setaw jiżżewġu u naħseb flimkien magħha kien hemm ukoll din l-idea il-bidu kien conversion therapy li tiġi illegali. Biex jiena naħseb li huwa suġġett vera delikat li fih ħafna dimensjonijiet differenti li qed naqbdu u nitfgħu kollox keffa waħda. Partikolarment jiena bniedem li d-definizzjonijiet naħseb huma s-sisin ta' kull argument. U d-definizzjoni ta' conversion therapy ma tagħmilx sens. Għax conversion therapy xettajlek mela inti kont A u jien din it-terapija ħanġibek B. Fil-waqt li l-liġi ma tisħaqx bissek, tajlek ukoll li jekk inti titprova trażżan, ġifieri jiena A, imma mhux se nsir B, ħansir A, ħanirripressa dawn il-ħtiġijiet. Dik mhijiex conversion, dik hija repression, però xorta hija illegali u hemmhekk għandi problema għax jekk ħanrażnu il-kirbiet sessuali, ma l-essa ħajkolna nħarsu li l-kastità tas saċerdozju, li l-kastità tas sorijiet, ħajkolna nħarsu li l-kastità ta' ħafna kulturi. U hemmhekk naħseb li saret leġiżlazzjoni mfassla mingħajr biżejjed għaqal. Apparti li mbagħad għandek il-problema ta' jgħidu li isma' jekk da jkun vulnerabbli ma' min ħajiddeċiedi jekk hux vulnerabbli. Hemm ħafna problemi, naħseb li hemm bżonn li din il-liġi u anka l-affarijiet tar-reklamar kif qed tajt jew li jiena mmur u ngħid nistqar il-biografija tiegħi x'inhi timmirta ħafna iktar skrutinju li mmur lil minn di li jisma' ċertu affarijiet huma tema ma nisma' jistgħux jingħaddu minn miċ-ċensura. Ismani, John, wieħed irid ikun jaf l-istorja sal-1973 li jirriżulta pubblikament bi provi li inti omosessuali, li jirriżulta li inti tkun għamilt adulterju, speċjalment fuq in-naħa tal-mara li tmur ma' raġel ieħor li ma jkun żewġa, dak kienu penalizzati bil-ħabs. Il-kodiċi kriminali tagħna kien jippenalizza bil-ħabs u kien hemm il-barka tal-Knisja Kattolika. Sewwa? Don Mintoff għal dan in-nejk irid itir. Mela, fis-73 Don Mintoff neħħa illi jekk inti tkun omosessuali u jiġi provat li inti omosessuali, xi ħadd jitfak il-ħabs. Jiena kont tajt il-backing, kont nagħmel programmi fuq l-omosessualità qed ngħidu 1973 mela dak iż-żmien minn fuq ir-radju ta' Xandir Malta. Later on kont nagħmlu mir-Radio Live FM, programm li jibda fid-9 ta' bil-lejl u jibqa' sejjer sa' 6 ta' filgħodu. Hekk kont inqatta' ħajti. Ma ngħidlekx it-telefonati u l-ittri li kont nirċievi ħaniġu naqtawlek barra, ħaniġu ndaħħallek sikkina fl-istonku biex noħroġlok l-imsaren kollha. Kien pajjiż illi jippersegwitak fuq dal-affarijiet. Għalfej, taħseb kien daqshekk drakonjan fuq dawn l-affarijiet. Kien hemm id-dominanza tal-Knisja Kattolika illi fl-interess tagħhom biex jipproteġu illi ħadd ma jindaga fil-ħajja privata tagħhom għax illum għandna dokumentazzjoni ta' kemm assisin ħxew sorijiet. Pereżempju Pariġi hemm monasteru illi jibatu ċertu sorijiet li jkunu se jweldu biex ikunu hemm u għatta parsi batuhom fuq missjoni ta' qdusija biex ifaħru il-dal-qaddis jew dik il-qaddisa. Il-Knisja dejjem kellha interess li żomm dawn l-affarijiet interni isu l-qassis u s-soru u maċinis superumani li daw l-affarijiet ma jqawx għalihom. Infatti, aħna nafu l-lum mill-skandli li ħarġu mill-Irlanda, mill-skandli li ħarġu Franza. Anka f'Malta. Anka f'Malta, konġej għaliha, Għawdex u Malta. Iġviri, dan għammem sens. Mela dak kien pozittiv illi neħejna din il-liġi mill-kriminalità. Kif għada pitada għat irridu namlu dwar l-abort. Whether we like it or not, ma nqodux nilabuha tal-duqija. Jiena naf professjonalment ħafna nisa klijenti li kelli li marru jagħmlu l-abort. Jew morru sqallija, jew marru l-Ingilterra. Ma nibqa' fuq dan. L-espressjoni, l-libertà tal-espressjoni. Meta issa sadak imba, però l-istigma soċjali
dwar daw li jistejħu gays baqgħet. Niftakar ħabib tiegħi l-avukat Joe Ketkuti illi kien Franġiskan jew ma nafx kien u mbagħad neża imma imħabba il-klima soċjali għax dak kien jagħmilha open that he was gay telaq l-Awstralja fejn ilu sninem u jipprattika ta' barrister hemmhekk fil-Labor Law. Ma dan darba kiteb ktib. Jgħidulu l-ktib ir-roża u ġibih Malta dan il-ktib ir-roża. U għalli jemi, għalli fil-program tijak tal-Live FM, issib oġġezzjoni illi niddiskutu dal-ktib, għetlu Joe, you're more than welcome. U għamilna lejl niddiskutu dan il-ktib ir-roża, il-tendenzi omosessuali, daħal fl-istoria ta' nies li kienu omosessuali fil-pajjiż u ġew ikkastigati ta' nies li għamlu minn kollox biex wieħed ma jindunax li huma omosessuali, jena dejjem kont liberu. Illi jitkellmu jġibu l-prova u jgħidu illi jridu. Ma il-kjas, illi għala kundanni fil-ġurnali li dal-ktib għandu jiġi projbit, metri dana daħal fil-storja tal-omosessualità Maltija. Imma issa qed immorru l-estrem ieħor. Għalfej tajtni dan il-kuntest storiku, x'inkwadra? Għaliex is-soċjetà tagħna dejjem kienet krudila fejn tidħol l-omosessualità, fejn jitlu il-gejs. Jina liberu fuq dawn l-affarijiet, jekk intek kek, u mux tan qot niġġudikak xed, imma ma rridux imorru issa l-estrem liħor, najla oj, inti però ma tistax tikkommenta fuq il-kondizjoni tiegħi li ma jmux jisimak xaħat u bid-diskors tiegħek iġġelu illi mill-pożizzjoni tiegħek kif inhu jinbidel għax inti tkun ikkonvertejtu. Qed tifhimni? Dika illi jiena qed noġġezzjona. Iktar u iktar. Ġridi taħseb li Matthew Grek Lew ħaġa nixtieq nikjarifika li l-omosessualità mhijiex kundizzjoni, hija orjentament sesswali. Matthew Grek, ġifieri inti taħseb li Matthew Grek għandu jkollu id-dritt li jekk irid joħroġ pubblikament u jagħmel bħal m'għamel fuq dal-podcast essenzjalment. Jgħid li l-esperjenza tiegħu kienet li isma' biex jinogħġob mal-mulej u jirrepressa daw it-tiġijiet. Le, noqogħdu attenti. Jiena minnix niċċensura x'jgħid jew ma jgħidx, jew x'jaħseb jew ma jaħsibx. Jiena ngħid illi fit-2004 Malta daħlet l-Unjoni Ewropea. Il-prinċipji bażiċi tal-Unjoni Ewropea u il-prinċipji bażiċissimi hija l-libertà tal-espressjoni, il-libertà tal-kelma, il-libertà tal-moviment, fost libertajiet oħra. Kien Edi Fenekadami li fin-1987, ġifir qabel ma tħallna l-Unjoni Ewropea, għamel bħala parti mill-liġijiet ta' Malta, kapitlu 319 tal-liġijiet ta' Malta, il-Konvenzjoni Ewropea għad-drittijiet u libertajiet tal-individu. Għandna Kostituzzjoni li la ġejja minn 1964 mbagħad ġiet aġġornata fis-sena 1974 fejn artiklu 4 tal-Kostituzzjoni hemm dawn id-drittijiet u libertajiet fundamentali tal-individu. U bekk inħoloq il-qorti kostituzzjonali tagħna ta' Malta illi jista' jiġi wkoll Ġifieri li l-libertà tal-espressjoni għandha punt umbrella li tipproteġi kull xorta ta' espressjoni. Però anke jekk ikun gideb, ġifieri jekk Matthew jkun qed jgħid le isma' jiena assolutament jiena talab fuqi il-fader u il-pastor u issa nħoss li jiena eterosessuali, attrat ħafna n-nisa u m'għadni omosessuali xejn u forsi qed jagħmel dan bi skopijiet biex jipperswadi aktar nies jiġu għal din il-konverżjoni. Meta fil-waqt mhux minnu, fil-fatt ma sibt ebda tip ta' riċerka studju xjentifiku li jista' jintuża bħala bażi li dil-konverżjoni tista' ssir. Jekk Matthew jkun qed jikdeb, qed jagħmel stqarrijiet li mhumiex, m'għandux kun hemm liġi li ma tippermettix jagħti daw tip ta' kultant għal ċertu nies ikun hemm min jixtieq li huwa straight anka għax is-soċjetà tippenalizza għax huwa omosessuali. Ġieli daw ta' mitfolots, forsi anke tagħti ta' mitfolots lil ġenituri li jkunu għandhom ħsieb konservattiv. X'taħseb? Le. Ġanna l-makkenarju fil-liġi. Jekk jiena qed ngħid isma' jiena kozmiku.
jiena kosmiku universali transcendentali. Mem xej li jżommok lilek, iqafajt iċċuċati. Sfidani, hemm bezzina illi inti vera hekk. Issa jiena nista' nikkonvinċik jew ma nistax nikkonvinċik. Hemm l-intelligenza bażika illi għandu kull persuna. Mela jekk dan il-persuna li qed issemmi Matthew Grek qed jgħid hekk u jiena ngħid, "Oh, this is fucking bullshit." Għandi dritt illi nirribattih. Allura hemm checks and balances tal-liġi. Jiena l qed ngħid ma nistgħux nittolleraw sitwazzjoni li lili talaq li ħalqi li ma nistax nġijaw fuq il-programm tiegħek pereżempju ngħid isma' dawn iċ-ċuċati tal-conversion therapy għandna nitkellmu dwarhom mod u mod. Ma nistax insib li nnifsi l-qorti illi qed nagħmel riklam dwar it-terapija tal-konverżjoni, jiġifieri iċ-checks and balances tal-liġi qegħdin hemm u għandhom jiġu aċċettati u għandhom jiġu manqa minn kull min jos il-libertà tal-espressjoni. Ġviri checks and balances huwa li jien għandi dritt ngħid li rrid u inti għandek id-dritt li trid u kulħadd jista' jisfida wieħed lil ieħor. Però mbagħad issa jiena fil-verità għal biċċa kbira miegħek naqbel, però nixtieq li niskrutinizzaw naqra dan l-argument biex nifmu ħaħjar u anka semmija tagħna forsi ma nafx jgħin biex id-dibattitu anka jkompli fil-kummenti u jeżistu naħseb sitwazzjonijiet fejn ikun hemm lobby groups kbar pereżempju jew nies li jkollhom setat kbar ta' flus sabiex il-messaġġ tagħhom jagħtuh pjattaforma ferm ikbar milli tiegħek jew tiegħi u għal daqstant il-messaġġ tagħhom jippervadi s-soċjetà b'mod ħafna iktar ubikwitu minn tiegħi u tiegħek. Biex u jekk dawk il-messaġġi jkunu gideb u jien m'għandix is-saħħa nisfidhom, m'għandux ikun hemm xi funzjoni fl-istat li tissalvagwardjani minn dawn l-impożizzjonijiet. Faċli, din hija domanda faċli, John. Xaħat jista' jikkontrolla dak li tajt il-Knisja Kattolika? Xaħat jista' jikkontrolla dawk li jgħidu l-Mażuni? Xaħġa tista' tikkontrolla li jgħidu l-mafja? Xaħat jista' jikkontrolla xtajt l-aqda tal-iżviluppaturi illi għandna daw jgħidu li jridu għandhom is-saħħa, għandhom il-flus. L-arma taċ-ċittadin ħieles, l-arma taċ-ċittadin illi huwa ġenwin anke jekk m'għandux flus u għal juża it-talent li għandna vuċi u li għaw dawn il-mezzi tal-komunikazzjonijiet kollha u tisfidhom illi dak li qegħdin jgħidu huma mhumiex konvinċenti. Jiġifieri dal-argument li inti qed tgħid illi nifhem ir-raġunar tiegħek, però m'għandux bażi fil-liġi. Fis-sens illi l-libertà tal-espressjoni hija ħilsa. Issa, jekk fil-liġi għandna xi artiklu li b'xi mod jipprojbilek milli inti tajdan, nagħtu każ id-da. Id-da huwa meqjus bħala espressjoni li toffendi l-moralità tal-pajjiż. U hija penali jistgħu jresquk il-qorti tal-li kont tidaj fil-pubbliku. Bħalma hija dawa pereżempju illi jekk inti tpejjeb u dak li bqalek mis-sigaret tarmiħ fit-triq hija kontraverzjoni kontra il-kriminal. Imma Tix taħseb id-da għandu jkun penalizzat bil-liġi? Infimni, id-da jiena inħoss illi tant huwa parti mill-kultura ta' mhux biss tal-Maltin, imma anke tal-ħaddiema barranin illi hawn fostna għax jiddejqu jisimgħu dak jagħti kull kulur lil Madonna li jħoll lil Kristu u jitkellmu b'mod li pereżempju iweġġani għax ngħid. Ma billi weġġek ma jfissirx li għandi fejn il-leġisla kontri. Ekku, bravo, eżatt. Mela billi jweġġani li ma jfissirx illi jiena il-dak għandi inresqu tal-lida fil-pubbliku. Ġifieri il-liġijiet tagħna jridu jkunu liberali bl-iktar mod estrem mingħajr ma nesaġġeraw. Bl-iktar mod estrem mingħajr ma nesaġġeraw. Allora dik il-linja fejna tal-eżaġerazzjoni. Fl-impunt issir eżaġerazzjoni. Dik il-linja issir jekk pereżempju jiena qed nitratta kawża quddiem mħallef, quddiem maġistrat, quddiem ġudikatur, sewwa minix mistenni illi jiena għandi naqa' din il-ferneżija ta' emozzjoni li ngħid li trid, ċertament mhuwiex il-lok illi tagħmel dan.
Imma jekk imbagħad in-nies fuq il-monti, jew in-nies fit-triq, ikollhom argument bejniethom, pereżempju, dwar kif l-Ingilterra repet il-Malta, jew dwar il-lob tal-azzart, u jżartu kif jagħmlu diversi drabi, dak huwa f'ambjent fejn allura inti tala għajnejk għax dik hija parti mill-kultura ta' dak in-nies. Allora hemm spazju, ħin u lok fejn wieħed jista' jeżerċita l-libertà tal-espressjoni. U dik id-distinzjoni kif tagħmilha inti? Għalfej fl-awla nista' niċċensurak, imma fis-suq jew fil-monti dak li qed tiddeskrivi tista' tgħid li trid. L-awla huwa fontana fejn il-ġustizzja mhux biss issir imma trid titer li qed issir. L-emozzjonijiet tal-bniedem ikunu ħafna imġebda fawla u tirrispetta dak l-ambjent. Inti ma tistax tinqeda b'kundizzjoni biex tipprovoka lil parti l-oħra. Mentri jekk inti mhix qiegħed fawla ta' serjetà l-istess lil biss. Imma l-provokazzjoni kulħadd jista' jaqli mhux għalfejn tkun fl-awla, għax jekk naf xi ħadd ikun din naf joħroġ minn stop san jgħidu x'kemm għandek taf toħodha ħażin u hemmhekk hemm provokazzjoni, ġifieri minn kelli mhux fl-awla. Imma dak xorta huwa suscettibbli. Hemmhekk minn tisset jekk toħroġ mit-traffiku tibgħat il dak li jkun jieħdu, hemmhekk ma tistax iddaħħala li da fil-pubbliku, avolja jniżluha fil-akkużi illi jsiru. Imma fl-awla, fil-qorti tal-ġustizzja, hemm regolamenti li jridu. Le, mhux qed nistaqsi f'dal punt it-taħdida li qed ikolli miegħek mhijiex dwar xtajt il-liġi, qed nistaqsi dwar x'taħseb inti. X'taħseb inti spiex għax inti qed tgħidli isma' inti taħseb li fl-awla wieħed għandu jġib bluħu forsi irrażżan il-sienu, però li l-end mill-awla nistgħu ngħidu li rridu. Le, ma nistax ngħidlek x'naħseb jien għax jien avukat. Ili 47 sena avukat u jiena indottrinat biex insegwi. Imma għatli ħafna affarijiet dwar il-ġudikatura u il-proċess ġudizzjarju li taħseb għandhom bżonn jiġġeddu. Dwar proċedura, kif għandha ssir. Imma da ma jfissirx illi inti tagħmel deportament, ma nistax jiena x'qed inħossi sħana, issa aħna għad għandna f'ċertu għawli. Sewwa sħana bit-toga u hemm xi ġudikanti jgħidulna xorta waħda jilbsu l-maskra. Dawk huma regolamenti li l-ġudikant fl-awla tiegħu jew tagħha għandhom dritt li jagħmlu. Jekk jien irrid naħdem ta' avukat, irrid nipprattika dawk ir-regolamenti. Kif noħroġ mill-awla ninża, nitfa' l-maskra u ngħid issa jiena bniedem ħieles. Kif ngħidu bl-Ingliż, there is a time, place for everything. U anke qisu l-post tax-xogħol, speċa jiena fuq il-post tax-xogħol nista' peress li jien li mallem nista' ngħid li n-nies isma' hawnhekk id-da mhux permess. Iva, tista' tajtek. Nista' nagħmel dik ir-regola. U bej wieħed ieħor bl-istess punt li qed tagħmel fuq ġudikant li l-awla tiegħu tkun fidejh. Le, il-punt huwa aħna għandna kodiċi ta' etika, kodiċi ta' imġiba, sewwa, jekk inti tissir tabib, titkun taf l-anatomija. Fil-pubbliku hemm xi mod li il-linja ta' libertà tal-espressjoni tinqabes? Naturalment, kulħadd jista' jabbuża jekk wieħed jabbuża mill-libertà li għandu. Kif? Tista' tina eżempju? Faċli. Jekk jiena niddeċidi illi irrid ngħid dak li nħoss f'kull ħin u f'kull mument, pereżempju, ix-xandira li qegħdin nagħmlu flimkien. Antik eżempju. Meta jiena ġejt biex nidħol ir-rediffusion, kont irbaħt competition, ġejt l-ewwel fis-civil defense. Dak iż-żmien Malta konna nagħmlu korsijiet għall-ewwel għajnuna ta' min ikorri. Jiena kont student San Luigi, kont inħobb ħafna drama u tawni il-fakultà li nieħu sem f'dil-kompetizzjoni. Għamil dil-kompetizzjoni ġejt l-ewwel. U indbat mill-kulleġġ biex isir dan il-kors ta' civil defense. Tarġa Gepp il-Mozta kien dak iż-żmien. Sewa, meta jiena ġejt l-ewwel, il-premju kien l-essej li jinti se tagħmel tal-li ġejt l-ewwel tittinqara fuq ir-rediffusion. Mort ir-rediffusion bl-essej tiegħi li kienu tmiem b'faċċati ta' foolscap u nsib il-head of programs dak iż-żmien. Kien Father Harry Bourne, Dominikan, illi kien avantgard, kien ħafna liberali,
imma irrit joġob lill-Imperu Ingliż, Ingliż iżjed mill-Ingliżi, u irrit joqgħod għad-dittat tal-ordni tiegħu li kienu d-Dominikani. U da għalli poġġi bil-qiegħda għax kien Ingliż iktar mill-Ingliżi. Għalla ħaniħu dawn il-foolscaps ħammur naqrom. Mar qarom ġisi sija wara, kontem jien bil-qiegħda nistenna, għalli jiena hekk ingassajtlek. Dak li m'għandekx taqra u xi taqra meta nagħmlu lek ir-recording li kont se nagħmlu dak il-ħin. U dan minn faċċati li jiena ktib dak iż-żmien, naħseb qatali 6.5 minnhom. Arax puritanizmu. Jiena ovvjament ta' żagħżugħ li kont fil-waqt li ħattalija żammejt ħalqi magħluq, qedlu da li tridni naqra u mort naqra dawn. Imma dak kienet li imbagħad minn hemm intqajt ma' Carmena Zoppardi li kienet tiġi oħt ir-rettur ta' San Luigi li kellna dak iż-żmien Fader Antona Zoppardi u minn hemm beda l-kuntatt tiegħi ma' Rediffusion. Bdew jibgħatu għalija biex nieħu sem f'radio plays, radio serials, drama, ħadd sem f'affarijiet tal-palk, teatri, fil-ewwel. Imma dak kif jorbot mal-idea li l-linja tista' tinqabes? Il-linja tal-libertà tal-espressjoni. Il-linja tista' tinqabes il-għaliex kollox huwa soġġettiv. Kieku ma kellix dan il-head of programs, imma per eżempju kif kellna head of programs wara. Ma ġak għandu editorial, għandu editorial. Allora, hemm regoli li huma jagħmluhom u inti tissegwi. Imma fil-ħajja pubblika li mill-editoriali varji tal. Fil-ħajja pubblika jekk inti għandek in-nies fil-Parlament. Dawn huma rappreżentanti tal-poplu, ma jistgħux iqumu u jgħajru l-xulxin kif ġieli għamlu, huwa indekorus. Ma jistgħux iqumu u jitkellmu b'mod pastas fil-konfront ta' xulxin, daw qed jitħallsu mill-poplu u qegħdin hemm biex iżommu quddiem għajnejhom l-eżempju nazzjonali li jridu jagħtu. Mawra sal-ħanut ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Kultant fuq il-programm tiegħek ġili rajt clips ta' nies iċemplulek u jużaw il-libertà tal-espressjoni tagħhom biex joffenduk. U jien nagħmilhom l-istess. U inti tagħmilhom l-istess. Dik kif tipproċessa dak il-mument. Taħseb li għandhom ikollhom dak id-dritt li jinterrompulek il-programm? Għala jiena meta kont nagħmel dawk il-programmi diretti, ħasra li ma nistgħux nagħmluhom illum għax hemm spejjeż enormi u telefonati billejti tiżomm in-nies overtime, ma nixtieq illi effettivament we go back. Jiena nemmen fil-kuntatt man nies. I simply love it. Jaqblu u ma jaqblux miegħek. Però jekk jiena qed nagħmel argument u jidher ċar li ċempillek xi kretin, jew ċempillek xi kretina u ma tkun qed tifhem xejn u tittati opinjoni, jew jien qiegħed nitkellem fuq ċertu suġġett u din iċċempilu totalment taqbes. Isma' però rrid ngħidlek illi fit-triq tar-raħal tagħna hemm gandot li ma jkollux xaqsam xejn. Jiena għaldi għallex nibata tieħdu u ngħidilha isma' inti injorant ta' ċuċ qed tifhem vera piżella ta' min illi tmur tinħasel flawrina taż-żwiemel illi tkun immarinata bid-dem tal-ġrieden pereżempju. Natu każ. ċaġek. Mela, ma taħsibx li forsi miskina dik il-mara tkun forsi eżawriet il-telefonati kollha li għalla tagħmel il-kunsil lokali, il-min kellu jiġi ġbirla z-żibel jew minna taħaffer gandot whatever l-ennemal tal-arms u sabet l-aħħar port ta' Wens forsi kien il-programm tiegħek li tista' tuża bħala pjattaforma biex di forsi fl-aħħar xaħat miskina jismaħħa. Tiġi tiftaħ qalba ma' Emi minkejja li qed tagħmel digressjoni mill-editorial u Emi flok jgħidilha isma' qalbi, ħan nitkellmu wara il-programm u forsi ma nafx nippuntak fid-direzzjoni tajba. Tgħidilha ħwejjeġ bħal daw li ovvjament huma dispreċċattivi. Le, jekk jiena qiegħed nitkellem fuq suġġett
jiena nippretendi u hekk ngħidilhom, meta nagħmel il-programm tiegħi, ifqu, la tistgħu tmorru tbowlu, la tistgħu taħraw, la tistgħu tikru kikra kafe, tidu toqgħodu hemm is-summati, nisma' kull kelma, tisimgħu kull kelma li qed ngħid. Jekk dana jara li nofs il-programm, jew qed nagħmel il-programm tiegħi u mbagħad jaqliblu biex jara xi 22 raġel jiġru wara xi ħaġa tonda jgħidula ballun, sewwa? Allura jiena ovvjament inħossni ġustifikat li ngħidlu ġifieri inti preferit 22 raġel jiġru wara biċċa ħaġa tonda jgħidula ballun sewwa biex għatta parsi jiskurjaw l-gow meta qed titlef dawn id-djamanti tal-erf li jiena qed nagħtik mingħajr ma tħallas xi għalih, morħodu f'salmok. U meta jċemplulek purament biex jitsikawk, x'taħseb? Jiena naħseb. L-intenzjoni. L-intenzjoni hija biex jipprovokawk li jkunu vulgari, allora is-serħan ta' ġismi jgħid ipprovokani u inti tara kif jiena nipprovoka lilek. Ħara! Xaġek. U tħaqta x'fakkartni fin-nanna, n-nanna kienet tagħmel. Kienet titkellem bil-ħara? Ħara! Tiftakar ġejni inti. Mela. Tkun infaħħar in-nanna. Għal dejjem ta' dejjem. Mela, ġifieri f'dak il-punt il-libertà tal-espressjoni tagħhom li huma jċemplulek u jgħidulek daw l-affarijiet biex inti għalik tirrispetta. U għet nistaqsik ukoll rajt klip fejn inti tant qabżitlek li għattilhom ismani jiena noħodkom il-qorti. U għek rajt naqra diverġenza bejn dak li ħsibt li inti biex għal-filosofija tiegħek. U dak il-mod meta nħraqt kif weġibtom. Ma nafx intix familjari ma dal-episodju. Jista' jkun għax kien hemm diversi minnhom. Diversi minnhom il-punt tiegħi u li xandir kif qedlek fil-bidu ta' dan il-programm hija missjoni jiena nieħdu bis-serjetà ħafna. L-affarijiet nagħmilhom b'mod illi rrid l-argumenti joħorġu ċari u b'mod espressi u min jipprova iwaqqa kannek sempliċiment ta' xu jew ikunu ċwieċ u ma qed jifhmu xejn, ma jistħoqilhom xejn iżjed klief isma'. Jiena jekk irrid nista' nieħu passi ulterjuri. Mhux tant inħaraq, ma irridhom jitalmu illi jekk il-poplu tagħna mhux se jidher jitkellem bil-miftuħ. Se jibqa' dil-fazzjoni tilaq is-som tal-Partit Nazzjonalista, dil-fazzjoni tilaq is-som tal-Partit Laburista. Kulħadd jibża jitkellem. Ministru isek qed titkellem ma' Alla, jiena niftakar iż-żmien meta Ministru kulħadd jibża il-kabinett ta' żmien Dominto. U dawn huma veritajiet li jiena naqbel magħhom. U li jiena Però ġifieri inti taħseb li biex nikkumbattu dawn il-veritajiet, inti lest li l-prinċipju tal-libertà tal-espressjoni timminaħ billi tressa xaħat il-qorti fil-punt fejn inti tkun qed tagħmel il-pritka tiegħek. Jekk ma jkunx hemm bilanċ bejn dak li qiegħed jingħad u iż-żofjett jew l-insulti li jkunu qed jippruvaw jipprovokawk, allura iva wieħed jikkonsidra, però ħantik eżempju fejn jiena ma naqbilx. Ma taqbilx mal-libertà tal-espressjoni fl-aktar mod wiesa? Le, naqbel mal-libertà tal-espressjoni fl-iżjed mod wiesa. Imma diment li ma t-telfekx inti. Le, jekk jien qed nitkellem fuq suġġett, tipprovax tispikka fl-ignoranza tiegħek billi tipprova tipprovokani ħalli dak is-suġġett u l-messaġġ li qed nipprova nibgħat ma joħroġ. Minti taħseb li għalek jagħmluha jew għax biex nkun skiet miegħek huwa vera divertenti meta inti taqbad toffendi n-nies lura? X'inhu divertenti jew le huwa ħaġa soġġettiva. Imma iva jiena nagħmilha li hemm konsensus pjuttost wiesa dwarha sewwa. Jiena kont inkun konxju illi dawn qegħdin iċemplu mhux biex jagħtu kontribut, imma biex iwaqqgħu il-programm għannek. Imma mbagħad ħantik eżempju ieħor. Allura imma biex imorru lura għall-prinċipju ta' checks and balances li bdejt tgħid l-ewwel dwar u inti li jiena verament hemmhekk hemm vera konverġenza fil-ħsieb tagħna. Jiena nista' nċempillek u il-muqqaq żufjet u inti tista' tuża l-pjattaforma anzi li tista' taqtali f'wiċċi, bum, għas tista' nirrispondik u taqlali l-ħara kollha li qalbek tixtieq.
U dak huwa il-bilanċ, l-ekwilibrju ġi miġju plura reġġajnieh fej kellu jkun. Għalfej taħseb li għandek bżonn iddaħħal l-impożizzjonijiet tal-rati fl-istorja. Mhux bejnietna din il-ħaġa. Ma ndaħħalx l-impożizzjoni tal-qorti, ma there is a limit. Il-liġi u s-soċjetà mhix qiegħda hemm biex tiġi abbużata, ma qiegħda hemm biex tikkontrolla l-abbuż. Jekk inti li tagħmel kumment illi jkun invertier, ġifieri assolutament mhux minnu, li inti assolutament qed tajċi affarijiet purament ta' xinti għajur jew għajura tal-li jiena iktar kapaċi nikkomunika minnek, jew qed ngħid xi ħaġa serja u tipprova tidħolli f'affarijiet personali li mhux affarijiet tiegħek u li jiena ma rridx niddiskutihom miegħek, allura jiena rrid nuża l-arma illi għandi li ngħid isma'. Sema hemm il-liġi. Allura Ġili ħarrik t-xaħat fl-ħar mill-ħar. Ma għandi żmien noqgħod naħli. Għalhekk jiena ma naqbilx pereżempju ma dan li għamel il-pastor għaw il-Madoffi jismu. Gordon Manche. Gordon Manche li xaħat għallu isma' inti toqba tas-sorm. U ma jagħmel rapport, daka għalija ma jagħmel sens, da qed jipritka l-kelma talla, da qed jgħid jiena ħabbejtek, dana qed jgħid li dan huwa twemmin tagħna, issa it-twemmin ta' Kristu għal min jemmen fi Kristu hu. Jekk ittini daqqa ta' ħarta, anzi, ndawallek wiċċi biex ittini daqqa ta' ħarta fuq in-naħa l-oħra. Kristu jrid il-paċi, Kristu ma jridx il-provokazzjoni u dan huwa pass. Ġiri taħseb li għamel ħażin. Ma ċertament ma naqbilx ma l-azzjoni li għaw, ċertament. Ġiri, meta ti kont, meta rajt il-klip tijak teddet il-xaħat li jisma jena tellak il-qorti, kont sempliciment tajda bħala twissija? Le. Għax mid-dera għat ma kellek l-intenzjoni li tella xaħat il-qorti? Kont qed ngħidha biex dak li kun tajlu isma' hemm soluzzjoni kif nista' nwaqqaf l-abbuż tiegħek, sewwa bniedem avżat nofsu armat. Dik kienet l-intenzjoni tiegħi u ħadmet. Hija twissija ġifieri, ma kellekx intenzjoni li tagħmilha? Kellek intenzjoni li twaqfu milli jerġa' milli jabbuża minn dan il-grazzja li kien qed jisma' dawn il-perli tal-erf ħirġin minn dan ix-xandar u dana ma Ma dan għandu kull dritt li jgħidlek isma' dawn mhux perli tal-erf dawn huma ħara ta' żieqes. Iva. Għandu dan id-dritt. U jiena naċċettak, imma is-sostanzjah. Ma jkunux kapaċi s-sostanzjaw, għax bat jibdew l-ok. Ġili kellek xat li sorprendik li ċempillek biex jibilaw f-sormu u pero mbagħad kien kapaċi jżomm dialogu bijak? Ġeneralment ix-xommu. Il-għalix jew kienu jkunu xi grupp ta' nies bejnietom jgħidu ejja nwaqqaw il-programm għaż-żufjett. Jew kellhom intenzjonijiet ulterjuri, sewwa? Għax il-programm kellu segwaċità kbira u kien riformattiv u rivoluzzjonarju fih innifsu. Dika jiena mhix se nippermetti. Ġieli taħseb li kien hemm min kien qabad lin-nies biex iċemplulek għaż-żufjett biex inti titlifa u jiskreditaw l-affarijiet kollha l-oħra li qed tgħid? Mhux tant biex jiskreditaw, kienu jagħmluha apposta to have a good laugh. Ġieli nafu b'każijiet illi kienu jiltaqgħu fis-salott ta' xi ħadd u jgħidu isma' dal-programm temi ħanċemplulu. Allura l-ewwel jibdew. U kif tipproċessa dik il-ħaġa li daw sempliċement ridu jitqu daħqa? Tiżviluppa sens ta' prekawzjoni f'idintek u biex tipproteġi l-programm you take precautions. Din hemm ieħor li inti ġili defendejt, ġili kont fuq il-programmi ta' television miegħu, kien Norman Lowell li ħafna jaħsbu li dik il-linja tal-libertà tal-kelma speċa ġili qabiża. Hemm jgħidlek li Norman Lowell huwa razzist, hemm jgħidlek li Norman Lowell iħaddan twemmin li jissimpatizza anke man-naziżmu. Jien naħseb li hemm evidenza għaż-żewġ każi li tista' tagħmel każ li għandhom raġun dawn l-uħud. Inti x'taħseb? Norman Lowell, ovvjament jiena konna f'dwaru, niftakar darba fil-2006 kon naħdem is-sibtu għall-ofsenar kien fawissu sħana immens u iċempluli għax l-avukati illi kellu ma setawx imorru l-qorti
biex jiddefenduh. U ċempilli ħabib tiegħu mid-depo fejn kien hemm Norman u qalu li isma' daw ħajtellaw il-qorti inti tagħmlilna pjaċir u tiġi jkun qed naħdem fl-uffiċċju qedtilhom ħanilbes u nitla' il-qorti. U hekk għamilt ġabuh, arrestat il-qorti u resquh quddiem Kien il-maġistrat. kordin u ġviri. U kien fil-lock-up Id-depo. tal-Pulizija tad-depo. Sewa, ġabuh il-qorti, derna quddiem il-Maġistrat tal-Assa, illi l-Maġistrat tal-Assa kienet disposta illi taqflu għal periodu tneħħilu l-libertà provizorja sakemm il-każ jinstema quddiem il-Maġistrat propju meta bniedem jintressaq arrestat il-qorti ikun hemm il-Maġistrat tal-Assa illi trid tisimgħu jew irid jisimgħu. Sempliċement kemm jintroduċi li l-nifsu minnu kull-jomu, id-data ta' twelid kemm għandu eta x'jagħmel l-indirizz residenzjali u mbagħad it-tweġiba klassika mhux ħati. U ġeneralment jekk ikun kasserju fejn xhieda jistgħu jiġu imbabsin, iżommuh fil-lock-up. Sakemm jitressa għall-ewwel dera quddiem il-qorti skont il-maġistrat liġi assenjat. F'dal każ partikolari aħna sottomettejna illi dak kull ma kien qed jagħmel huwa jiċċajta ma' grupp ta' ħbib tiegħu, kien hemm xi ħadd iffilmjah, wieħed innigret li ieħor fraben. Kienu meetings ma kienux erba' teħbib idawru ġwajnt. Le, daw ma kienux meetings, meta tressa fit-2006 dak qed jitkellem u kienu qed jiffilmjaw ovvjament, dak kien jagħti l-opinjoni tiegħu dwar. Mhux dak il-filmat li bidur fuq l-internet fejn qiegħed fil-night club tan-nigret qiegħed fuq mikrofon fuq palk u hemm in-nies qed jisimgħu. Le, ma dak qed jitkellem mal-grupp tiegħu. Ma kien fuq mikrofon fuq palk. Jagħmilhom ħafna dan sewwa, ma dak kien jaċċetta li jiffilmjawh. Iffilmjawh u xi ħadd maru produċa dana il-recording. Għal dak il-recording qed ngħidu? Naħseb dak wieħed minnhom iva. Femne, bl-emblema tal-Imperium Ewropa fuq palk, b'mikrofon jekk dak mhux mass meeting ma jien jisimni Suzi. Le, mhuwiex mass meeting. U għax m'hemmx massa, ma huwa meeting. Le, ma jekk huwa laqa bejn il-ħbieb, inti daw tindirizzhom bħala ħbieb. Sewwa ma tippretendix illi xi ħadd minnhom dawn ħajjiġġagbinak. Allura dan il-pont inftiem il-maġistrat u ditatu il-kondizjonijiet riddet waħlu multa ettela impossibli li dajħallas multa u tatu l-kondizjonijiet. Bizdomna sejrin 8 snin b'dan il-kas il-qorti u mux instabħati li għamel xaġa ħażina, imma fis-sentenza li tat il-maġistrat dak iż-żmien illum mħallef din qaltlu isma' inti din is-sentenza ħatkun għalik bħala xabla ta' Demokle. Biex inti toqgħod. Xabla ta' Demokle, skużan l-ignoranza nuqqas ta' kultura tiegħi, x'inhi xabla ta' Demokle? Demokle kien persuna biblika illi ovvjament għal nies li ma kienux joqogħdu għal regolamenti tiegħu kien qegħdilhom mandara jew xabla fuq rashom illi jekk dina tinqata' imbagħad ovvjament se toqtolhom. Jiġifieri is-sentenza kienet twissija. Is-sentenza kienet twissija li tikkontrolla l-libertà tal-espressjoni. Imma hu instab ħati ta' xi ħaġa? Ta' di tal-li abbuża mill-kontroll tal-kliem illi kien qed jgħid. Kliem bħal pereżempju illi il-President ta' dak iż-żmien Edifene Kadami iddeskrivih bħala l-ġardinal ta' San Anton. Jew li kien qiegħed. Ma dak fl-appell waqgħet le mbagħad. Iva. Fl-appell waqgħet. Eventwalment meta s-sentenza ġiet sostanzjata fl-appell kienet fuq bażi razzjali. Fuq bażi mhux tant razzjali imma li hu kien jagħmel distinzjoni bej il-persuni aċċettabbli għall-Ewropej u l-persuni mhux aċċettabbli għall-Ewropew, illi dawn jappartienu. Hemm xi ċans li nsibu l-sentenza? Għax ara li qed insib li sab li Julian hawnhekk hija dixini ġu.
Artiklu ta' Times of Malta fuq l-appell, l-aħħar appell li An kien hemm. appeals court this morning confirmed a magistrate's court judgment finding right-wing activist Norman Lowell guilty of 3 charges of inciting racial hatred. Issa inti qed li mhux inciting racial hatred ma li joħloq distinzjoni bejn dak li huwa aċċettabbli għall-Ewropej u le. Per eżempju, u stess jgħidu meta kien manager tal-BOV kien hija stazzjonat il-Forjana, u kien telaq minn fuq il-post tax-xogħol b'tabella u Mars St. Anne Street il-Forjana fej qal Blacks go home. Dika ġiet meqjusa bħala provokattiva. Kien għamel l-istess speech. U inti x'taħseb dwar dik? Ifimni, jekk hu jrid jgħidek għandu kull dritt li esprimi dik l-opinjoni. U inti taqbel miegħu? Le mhix kwestjoni taqbel miegħu jew ma taqbilx miegħu, kulħadd huwa welcome fil-pajjiż, imma irid ikun hemm kontroll. Ġaranna issa daw l-imbirek ta' Careful Talk għandna rappreżentanti minn kull parti tad-dinja. Qed jieħdulna l-kultura u t-tradizzjonijiet tagħna. Immur f'restorant ma nistax nitkellem bil-sini. Imma lex jgħidlek English, u ħafna drabi laqqas jifmu l-Ingliż. Mbagħad qed ikollna problemi li qed iweldu it-tfal fil-pajjiż dawna japplikaw biex isiru ċittadini tagħna, tirrealizza illi within 30 years John jista' jkollna parlament magħmul minn nies ta' origin Indjana. Ġifieri inti għandek speċa meta Norman Lowell jgħid Blacks go home. Inti tappoġġjah f'dak l-ħsieb? Inti taħseb li għandu bżonn ikun hawn eżodu ta' nies minn Malta li mhumiex Maltin? Le, jiena mhux kwistjoni. Dika kienet il-fema tiegħu ta' dak iż-żmien, fema illi with hindsight u minn dak li qed jiġri fil-pajjiż qegħdin nippruvaw illi vera l-barranin qed jaħkmuna f'pajjiżna. Issa, x'naħseb jien? Jaħkmuna f'pajjiżna fis-sens meta tara kif jgħixu daw il-barranin. Din għandna ġieli tħaltu ġo blokka flets u tidħol u ġo flet ta' żewġ bedrooms tara mhux bidnik. Għadu kif kellna 20 somalu. 45. 45 ġo flet wieħed ta' sliema. Mhix ħaġa tajba di. Ma tantx itini x'tifhem li dawn huma nies li qed jikkolonizzaw il-pajjiż, pjuttost dawn huma nies li tant huma disprati li lesti jaqsmu żewġ kontinenti biex jiġu fil-pajjiż biex jaħdmu xogħol taż-żobb biex jaqlaw paga taż-żibel biex jgħixu ħajja tan-nejk biex ikollhom xi ħaġa biex jitimgħu il-familja. Ifimni, dika naqbel magħhom, imma il-puntu illi bħala nukleus daw qed jiżdiedu bl-eluf. U l-eluf eventwalment qatt jasal iż-żmien meta l-poplu Malti illi mhux qed iwellet tfal biżejjed. Ma jridx jagħmel l-iktar xogħol illi huma biex ngħidulhom hekk baxxi. Jiġifieri jiġbru żibel ta' waiters, isuqu it-taxis, daw kollox qegħdin f'idejhom meta jaħkmu fis-sens qed jieħdulna il-sistema tagħna tek f'dan il-poplu kien jgħix. U llum spiċċajna tiddependi minnhom biex iwasluk minn post għal ieħor u biex huma jiservuk jekk qed tmur f'restorant. Ma jekk titkellem ma' kwalunkwe ekonomist, jgħidlek ismani alla ħares ma jiġux daw għax kieku il-pensjonijiet nistgħu ninżuhom. Minħabba propju dak li qed tgħid inti li qed tgħid isma' aħna maħniex qed inweldu babies, jiġifieri aħna meta aħna nkunu anzjani mhux se jkollna biżejjed żgħażagħ biex jaħdmu għalina Maltin li kieku biex jiġġeneraw biżejjed flus biex jien ikolli l-pensjoni. Ġifieri ibnalla li hawn daw li qed jiġġeneraw il-bolla u t-taxxa biex il-karus ta' Malta ikun jista' jsostnina fil-futur. Xorta jibqa' l-fatt illi huma qed jinfluwenzaw l-andament tal-pajjiż. Sewwa jekk hemm biċċa xogħol ta' kostruzzjoni da jiġi jitmelu pereżempju li inti ejja nsemmu l-eżempju tiegħi. Hemm beżina jgħidu we don't care qegħdin hawn ma' kuntrattur illi huwa Malti illi qed iħallas mhux lilna imma lill-aġenzija, this is what we need to do, we don't care jekk qed nikkaġunawlek inconvenient. L-imtib ta' inconvenient qed titkellem għalih. Tajba din, jekk jiena għandi sistema ta' kif ngħix f'pajjiżi u dawna għandhom sistema ta' kif jaraw l-affarijiet. Eżempju redikolu, tmur f'restorant, jgħidlek isma' jiena se nispeċjalizza fl-ikel tradizzjonali Maltin. Jitla xef u ssib li huwa mill-Maċedonja, jew li huwa minn xi Indjan. Da fejjaf
kif nannitna kienu jagħmlu l-brodu, kif kienu jagħmlu l-braġoli, kif kienu jagħmlu l-aljotta. Daw introduċu dak li jafuma. Jiena qed inħossni insultat għax jiena rrid li f'pajjiżi jekk inti tittin id-dix Ma tradizzjonali. mhux dak il-ġmiel tas-suq ħieles tista' tajt isma' dal-fucking restaurant Mussemmur għax jiena rrid li kell autentiku Malti, għandna qed jaqdini Indjan ħammur restaurant liħor fej xef huwa Malti u l-braġoli għamlu l-om li Malti kif jaġobni. Issa u mbagħad hemm il-pettegolezza li forsi dal-Indjan għandna vera stinka biex vera impenja ruħu biex jeduka ruħu fil-cuisine Malti. Biex hemm dik il-possibilità wkoll. Jiena nemmen illi il-mexxejja tal-pajjiż fl-interess tal-flus u fl-interess biex jinoġbu ma' daw l-aġenziji enormi illi qed jingaġġaw in-nies jibattu n-nies Malta, ħanajdlek kemm qed noħolqu inġustizzi. Mela, dawn in-nies uħut minnhom jiġu għaw, l-istat qed itihom ammont kbir ta' flus anka sa 11,000 euro jew iktar biex ikunu jistgħu jakkwistaw taxi u mingħajr ma nitħarġu x'inhu l-passat tagħhom fil-pajjiż setgħu kienu drogati, setgħu kienu serqu, setgħu kienu qatlu, naqbdu u ntuhom liċenzja biex isuqu it-taxis fil-pajjiż. Imbagħad taqbad ċittadin Malti li ilu għaw 33 sena u għax 26 sena ilu dana ma kienx għadu ċittadin Malti daħal Malta b'joint di ngħidula il-biċċa tal-kannabis li dak iż-żmien kienet għadha mhix legali, għax xi ħadd tagħmillu l-ħsara taqbad u tibgħat għalih u tgħidlu jiena m'iniex se nġeddidlek it-tag biex inti tkun tista' ssuq it-taxi, biex inti tkun tista' ssuq ix-xaraba. Inti żgur li mhux qed issiru daw checks and balances fuq Le, mhumiex kollu mhumiex isir. Jiena li wasluni bit-taxis kull fejn imur għax nibża qed insuq fil-pajjiż tas-sew mhux dixxiplinat tagħna u bdala f'kollar ta' karozzi nitkellem magħhom ħafna drabi. Jgħiduni no, we were told by an agency we're going to get so much money, they will pay us and they can come and work as a taxi driver. And they will get the license and make arrangements. Lesti li nikxfuh din il-korruzzjoni ta' kif dawn in-nies qed jieħduhom dawn it-taxi tags. Lesti ninsaqsu d-domanda min jikkomponi il-Malta Transport Authority. Għajin fuq dan il-proċedura ma nafx xejn nixtieq nkun naf aktar. Din ta' law semmejt 11,000 euro. X'inhu ma 11,000 euro? L-istat jagħtihom 11,000 euro biex ikun jista' jkun deposit ħalli jixtru taxis u għandna diversi gruppi. Ma xiex self? Self? Le, jagħtihom grant. Zom. Ġifieri inti qed tgħid li ma nafx kemm vera di jemi. Ne, hekk jgħidu li huma u hija vera dawna jixtru taxi Min jgħidhom bejniethom. kemm dawn l-affarijiet? Dawn id-drivers. Ġifieri inti qed tgħid li huma jiġu minn barra minn Malta, jaslu Malta jew kollhom ftehim. Ikollhom il-pakkett lest illi se jsibu x-xogħol żgur, imbagħad japplikaw u jieħdu grant minn il-gvern, jinaqdu 3 u 4 minnhom jixtru taxi. Jieħdu grant bejnietom ta' 11,000 jew xi ħadd minnhom jieħu grant ta' 11,000, jixtru taxi u mbagħad it-taxi joperawha. U t-taxi joperaw 24-hour service u jieħdu għandi. Naħlef li din qatt ma smajta ħajti. Jista' jagħti il-każ li pereżempju dawn qed jixtru plug-in hybrids jew hybrids. Il-grant li qed jieħdu m'għandha xejn taqsam mal-fatt li huma taxi drivers, ġast qed jieħduha fuq karozza bħalma jista' jieħodha Malti. Imma daw mbagħad qed jużaw il-karozza għal taxi drivers. Possibbli. Kemm kbira l-grant tal-hybrid, tal-karozza hybrid? Qed infittex. ngħidlek xi 11,000. Le, minti qed tgħid fuq taxis u qed jgħid li minħabba dal-impenn li qed issir. jakkwistaw karozza. Ejja ngħidu biex jakkwistaw karozza. Illi l-karozza jridu jużawha għal skopjiet kummerċjali biex għalaw. Isma' fuq daw id-dettalji ma nafx xejn u jisnatni li aħna qed speċa qegħdin naqra mitlu fin. Ħanatu ċans naqra lil Julian jagħmel risposta. Ma għamel naqra riċerka approfondita. Ħalli mbagħad tiġi tina naqra ta' sommarju dwar dak li sibt. Biex imur lura fuq x'kun qed ngħidu? Fuq ir-razziżmu. Taħseb li Norman Lowell huwa razzist?
Le, jiena ma ngħidlux li huwa razzist. Huwa jisprimi opinjoni għax mill-riċerka, mill-istudju, mill-konvenzjonijiet tiegħu huwa jemmen illi Europe is for the Europeans, Europe is not for people who come from any of the regions tal-Afrika. Issa, dik hija l-opinjoni tiegħu. U segregationist, ġifieri għalih l-Afrika l-Afrikani, l-Ewropa l-Ewropej, imma ovvjament din hija fizzjoni, fantazija, hija fairy tales, fis-sens li issa amalgamati ma' xorġin, speċta qatt ma saqsejtu isma' nur minn din l-utopja ta' nisbojt fl-Ewropa, jew daw minnajiet li hemm xi 4 razzezz Ewropej. Kif ħanaslu għalija? Għax għaw nis minn daw il-pajizi li għandhom businesses għandhom komunitajiet għandhom familja biex taqqajr il-violenza ma nafx kif ħanaslu biex l-Ewropa tiġi purament bajda. Ġili sfidajtu fuq daw l-affarijiet daħsibijiet? Jiena mhux kwistjoni li sfidajtu jew ma sfidajtux. Jiena qedtlu din hija l-opinjoni tiegħek. L-importanti x'inhi l-intenzjoni tiegħu. Bħal meta per eżempju qal noħorġuhom 12 mil nautiku barra mill-kosta ta' pajjiżna u nifuxnawhom per eżempju. Nisparaw fuqhom. Nifuxnawhom ngħidu hekk. Nifuxnaw xi ġifieri, nifuċillawhom ġifieri? Le, ġifieri iddaħħalhom xi lanzetta biex tkun tista' teħles minnhom. Il-punt huwa Terriqhom. Terriqhom. Il-punt huwa illi dik kienet U da mhux razzist? l-opinjoni tiegħu. Din hija l-opinjoni tiegħu. Jiena ma li tieħu bnedmin li len mixxat f'dajsa u tikkundannhom għal mewt essenzjalment għax da titfaħħom 12 mil barra fil-Mediterran u terriqhom di qatt ma kont smajta. Hija qed tgħidilhom isma' mutu. U tajli dak mhux mibeda lej. Le, din mhix kwistjoni, jekk huwa iħoss illi l-pajjiż għandu jiġi protett minn din l-invażjoni, x'se nagħmlu? Ħandaħlu l-Afrika kollha Malta? Żgur li hemm 1000 soluzzjoni oħra barra li toħroġ għall-nies kienx hemm soluzzjoni. Għax l-ebda politiku ma sab soluzzjoni. Libja l-argument, jew toħodhom lura pajjiżhom. M'għandniex id problema u s-Serbi, ma nsemmux is-Serbi invażati bis-Serbi f'dal pajjiż. Nibqgħu fuq din is-soluzzjoni tal-ewwel, spex ta' kif qed ngħidlek jien, jekk pereżempju għandna din il-problema ngħidu li Norman wasal għal konklużjoni li għawis nies mill-Afrika. Sewa għax jemmen li għandna nkunu żewġ razzezz ngħixu separati għax kulturalment differenti, whatever. Żgur li hemm fucking soluzzjoni aħjar milli taqbadhom dajsa toħroġhom f'nofs ta' Aħna maħniex ngħidu li dak li qed ngħid hija soluzzjoni, ma i kienet l-intenzjoni vera tiegħu jew li tagħti messaġġ isma' jekk m'għandniex politiċi li kapaċi jissalvagwardaw il-pajjiż, osserva. L-ewwel snin ta' Joe Muscat fil-gvern fit-2013. Jiena tlajt miegħu Brussell. Kien joħroġ mill-laqat li kien qed ikollu il-Kunsill tal-Ministri Brussell aħmar nar. Joe Muscat il-għaliex u kien qiegħed jadvoka is-sistema tal-pushback. Nibatuhom lura, ikunu ġejjin imorru lura. U għamilna numru ta' snin, ma resqux law dawn, numru ta' snin. Mal-laxkaw fuq dil-problema, rġajna bdejna ħafna immigranti irregolari. Issa, nidħlu fid-diskussjoni min qed iżommhom il-dan nies. Jekk pereżempju ngħidu l-Jesuit Refugee Services, qed ngħidu kemm daw qed jirċievu flus mill-United Nations Refugee Fund. Kemm qed jirċievu flus? Ma nafux, għax ma joħorġux fil-pubbliku. Id-didu joħorġuha fil-pubbliku. U inti qed tagħmel ix-xilja li dawn qed jagħmlu negozju mill-miżerja ta' Le, dawn ġifieri qegħdin jgħidu mhux kwistjoni negozju, kwistjoni isma' jiena niddefendi il-preżenza ta' dawn il-persuni fil-gżejjer tagħna. Imma qegħdin ngħidu li biex tagħmel dak ix-xogħol inti qed tirċievi grant minn istituzzjonijiet internazzjonali qed tgħidilna kemm taqla kif inti qed iżomm l-uffiċċju tiegħek. Imma l-problema tiegħek x'inhi li qed jirċievu grant biex ikunu jistgħu jġestixxu l dawn in-nies jew li minn fuq dik il-grant qed isiru dejjem qed jarrekixxu ruhom. Ejju, qed isir l-abbuż. Il-problema hija il-pajjiż tagħna jista' jiflaħ jibqa' jiżdied ara x'ġara. U wara x'qed jiġri.
dawn in-nies kollha jaħdmu fuq xogħol barra, qed inti stess, qed jaqilgħu paga miżera. Il-flus qed titmur fl-aġenzija. Il-gvern qaru u l-Identity Malta ma nistgħu nagħmlu xejn għal paga miżerabbli illi daw qed ikollhom. Li huwa bullshit. Mux hekk immissa, per ħareġ dan il-każ u mhux wieħed hawn ħafna. Ta' 45 persuna qed jgħixu fuq appartament fuq xulxin, isajru fl-istess kamra tas-sodda, propju jaħraw quddiem xulxin, sens ta' privazzija xejn, issa daħlet l-awtorità tal-ippjanar. Għax inħareġ dan il-każ u kemm hawn bħal dawn il-każijiet għaddejjin. Għalfejn qed isiru daw l-appartamenti kollha gabubi qed ikerħu lil Malta. Mhux propju biex indaħlu bħal sardin dawn in-nies fihom. Allura l-awtoritajiet ma jitkellmux, l-awtoritajiet ma jitkellmux għax huma l-interess tagħhom hu illi ixaħnu il-but tagħhom permess ta' commissions u permess ta' dħul ta' flus anka jekk il-poplu qed iħossu inkonvenzjonat. U fuq ir-relazzjoni ta' l-ewwel man-naziżmu x'taħseb? Partikolarment ġiet fidejja din il-frażi fej xi ħadd saqsih inti nazzist għallu nazism was all right at the time, xaħġa, kif kienet il-frazi? Biex taħseb fuq il-fat li jgħid xaħġek, nazism was right at the time, partikolarment meta z-żewġa ma noħorġu f'nossa bahar u nerqom, ma l-Europa għandha tkun tal-bojod biss, ngħidu li għandu jkollu dritt li jgħid li jrid. Mhux qed nagħmel punt legali miegħek, qed nargumenta il-punt kulturali u morali miegħek. Inti x'taħseb dwar dan kollu? Le, jekk huwa irid jagħti dik l-opinjoni u jemmen fiha dik l-opinjoni u fi programm riċenti li kellu miegħu reġa' tenna di l-opinjoni, jiena ma nistax ngħidlu tajċ di l-opinjoni u laqqas jekk jiena ma naqbilx miegħu jew le. Ma taqbel miegħu? Dik li qed insaqsik għax bdew biex imur lura dejjem għall-filosofija tiegħek tal-checks and balances. Sewwa. Le, jien mhux neċessarjament naqbel miegħu ma dak li qed jgħid, imma min issejjer nipprojbih milli jgħid dak li jħoss li għandu jgħid. Issa is-sitwazzjoni illi inti li taħseb li huwa inkorrett meta jgħidaw l-affarijiet. Illi inti m'intix tindirizza hi bliema dritt. Jiena għal da qed indaħallu, infatti hemm artiklu fil-Kodiċi Kriminali, artiklu 82A li nħoloq għatta apposta mħabba mill-ewwel. Dik il-meta bdejna bl-introduzzjoni tal-hate speech. Ma tista' tajt xejn inti li b'xi mod tiġġenera mibeda jew disgust kontra xi nazzjonalità jew xi poplu ieħor. It makes sense, ma jekk dan ir-raġel irid jiddeċidi li esprimi l-opinjoni tiegħu, huwa ċittadin ħieles f'pajjiżu għandu jgħid li jrid. U dak huwa speċa l-argument legali li nistgħu niddebattu u niskrutinizzaw. Imma bħala ċittadin, issa tinsaqsik, bħala ċittadin xandar li għandha ċertu popolarità li meta titkellem in-nies jisimgħuk u għandek opinjoni. Meta tisma' l-Norman Law li qed li Nazism was okay at the time. Inti tissottoskrivi għal dik l-idea għat li le. Le, assolutament. Assolutament. Ġili sfidajt huma fuq daw l-idejat privatament. Fissajs mux li tajdlus ma tajdom ġaw l-affarijiet, tajdlus ma minti għanna miġnun xinx Nazism was all right at the time, 6 miljon ludi mejiet. L-Holocaust, l-Auschwitz. Ejja ma. Speċa ma tafxet najdlek li eja najdu jistajat li l-Madonna jrid. Ma mbagħad mhux ukoll ir-responsabilta ta' ħassiba bħalek li fil-fora pubblika jisfidawh. Iva, huwa peress li jaqra ħafna jipproduċilek kodba ta' riċerka li jgħidlek isma' jiena nissustanzja dali qed ngħid abbażi ta' dawn il-kodba. Ngħidlu inti għandek l-opinjoni jiena ressaqtlek il-punt. U tiqafem. Ġifieri teżisti dinja fej Norman Lowell għandu raġun li Nazism was right għax hemm xi kodba li jgħidu hekk? Le, jeżisti grupp ta' nies, teżisti ideoloġija, jeżistu kodba fej propju jgħidu l-oppost. Fil-fatt ċertu pajjiżi li inti tipprova tiċħad l-Holocaust huwa penali bi proċeduri kriminali. Anka jidana jista' isir fil-pajjiż tagħna, imma dak mhux il-punt. Il-punt huwa li jekk hu irid jagħti dina l-opinjoni, jiena m'għandix dritt li nwaqfu, nista' nikkontradih.
Nista' ngħid li ħafna ma jaqblux miegħek. Imma jgħid li ma jiena hekk jaħsibha. Bulti ma taqbilx miegħu. Li kollok it-tieni ma naqra ta' statement forsi ftit iktar akademiku u forsi iktar wiesa. Fejn l-istat għandu jindaħal u fejn l-istat m'għandux jindaħal. Mod konċis li mbagħad minnu nistgħu nislu l-eżempji. Iġifieri għal dawk li huma ċirkustanzi u fatti? Ġifieri pereżempju inti għad li fil-libertà tal-kelma il-biċċa kbira l-istat m'għandux jindaħal. M'għandux jindaħal, assolutament. Jekk jiena niddivorzja xil-mara jew le, l-istat m'għandux jindaħal laqqas. Qed nieħu meta bdejna nitkellmu fuq l-omosessualità u kif kont favur li l-liġi tinbidel fis-73. 73. Inti speċa kontra li l-istat jiddetta x'tagħmel fil-Kamra tas-Sodda. X'tagħmel inti fil-Kamra tas-Sodda. Hemm istanzi oħrajn fejn l-istat għandu warrab. L-istat irid ikollu kriterju. L-interess suprem tal-pajjiż. L-interess illi ħares illi l-pajjiż jista' jimxi b'mod b'ritmu illi ma jikkaġunax disturbi fil-ħajja ġenerali tal-pajjiż. Allura l-istat irid jindaħal pereżempju fejn jidħol disċiplina fit-traffiku. Problema kbira li għandu il-pajjiż propju għaliex m'hemm ħadd li jikkontrolla b'mod professjonali il-kaos li għandna fit-trasport pubbliku fil-pajjiż. L-istat għandu jindaħal jekk l-oli tal-prezz fil-prodotti mhux qed jiġu kontrollati. Kenna każijiet illi pereżempju. Għandu jindaħal fis-suq ħieles ġifieri, inti qed tgħid. Sorry? Għandu jindaħal fis-suq ħieles. Għandu jindaħal fis-suq ħieles biex jipproteġi lill-poplu ta' dak il-pajjiż. Mhux biex jindaħal fil-kunċett ta' suq ħieles, ma nistgħux inħallu il-prodotti jibqgħu tilgħin illa għaliex qed inwaqqgħu redikolu. Dawn il-pensjonanti li qed jiddubbaw 700 forsi 800 pensjoni fix-xahar li din naqqas qiegħda il-servihom. Illum Malta ġiġa laħqet il-livell illi biex inti tkun tista' tgħix sura ta' nies u bċertu kumdità titalmenu taqla bejn 1500 u 1800 fix-xahar. Jekk da ma taqlaħhomx, inti se tkun fuq il-livell li tista' tkun viċin lejn il-faqar. Ħareġ rapport illi jgħidlek dawk ta' 65 il-fuq illum bil-pensjoni li qed jirċievu, allura ir-riżultat huwa li daw qegħdin f'xifer il-faqar. Bagħad hemm l-inġustizzja. Xiġifieri għax inti membru tal-Parlament, xiġifieri għax inti mħallef, xiġifieri għax inti maġistrat, xiġifieri għax inti kont avukat ġenerali tar-Repubblika, jew CEO, jew xi person of trust, tilaq is-som ta' xi ministru illi inti għandek unkept pension. Dawn illi ngħidulhom is-severance packages li huma skandli b'mijiet ta' eluf b'karozza u bid-driver u bl-offiċċju tiegħu u qed iħallas il-pajjiż. U ħadd ieħor qed issielet biex jipprova jgħix. Għandu jkollna liġi illi la inti tilħaq ċertu età, pereżempju lil minn 70 sena, l-istat awtomatikament ittik kumpens tad-differenza fil-logħli tal-ħajja biex inti tkun tista' tgħix. Għandna litteralment nies jiena narhom bajnejja joqogħdu jgħoddu is-sens illi għandhom fil-wallet, jew fil-portmoney, jew inkella jmorru għand tal-grocer, isma' jimportat niżilni fuq karta li jien għandi natik daqshekk, dan il-livell ta' povertà qiegħed hemm li di mhijiex tiċċajta. Mela l-istat. Ħanamel naqata intervent fuq il-faqar fil-pajis, għax Ġulien tella xi statistika reċenti. Minn 2020. 2020, żgur li hawn iktar reċenti ta' tal-NSO, l-NSO dal-axħar. Għada kif tagħti Julian kif ħarġet statistika 15 days ago. Tal-NSO jidir. Illi propju tajt nista il-iktar minn 65 sena huma vulnerabbli u li 23% tas-soċjetà tagħna hija f'riskju ta' povertà, ta' faqar u allura ta' tbatija. Dan hija serjissima. Dina hemm irid jindaħal l-istat. Imma taħseb li hekk għandu fis-sens li aħna tant għandna
sfortunatament stat bi proklività għal korruzzjoni li jiena ninkwieta li kull darba li għandna biċċajjetti ieħor lill-istat b'xi mod ħajperverti kif l-affarijiet jispiċċa jivvantaġġa l xi ħadd fuq xi ħadd ieħor. Pereżempju, jekk inti l-istat it-teħijiet jikkontrolla l-prezzijiet, jaf biex jagħti vantaġġ lilek għax inti għandek xi ħabib li huwa ministru li tiffinanzjah, jgħid isma' ikkontrollata kulħadd ma tiegħi le. U li l-ek jitik vantaġġ tal-Madalena kif isir situazzjonijiet oħra. Kif qed isir? Jiena dik tinkwitani, ġifieri jiena xi ħadd li bħala kunċett is-soċjaliżmu napprova ħafna minnu, ġifieri meta nara pereżempju kif jaħdmu pajjiżi Skandinavi li għandhom rati ta' taxxa vera għoljin, għandhom ħafna servizzi tal-istat, però għandhom ukoll fema ħafna iktar sobrija ta' x'inhu l-kuntratt soċjali bejn il-politiċi. U servizzi soċjali tagħhom huma fantastiċi. Huma fantastiċi preċiżament għax iżommu il-politiċi fi standard għoli ħafna. U meta ngħidu l-istat, John, tittifhem, l-istat mhux il-Parlament, l-istat mhux ir-rappreżentanti tal-poplu, l-istat mhux il-kabinet, l-istat huma dak li jissejħu istituzzjonijiet. Qed inħalluhom jaħdmu il-pulizija, qed inħalluhom jaħdmu l-ombudsman biex jikkontrolla l-abbużi li jsiru, qed inħalluh jaħdem il-kummissarju għal livelli tal-imġiba ta' dawk li għandhom kariga uffiċjali. Dak huma l-istat. Jekk aħna nirrispettaw u nħallu vera daw l-istituzzjonijiet jaħdmu, allura dak ikun fl-interess tal-poplu. U l-poplu għandu jiġi salvagwardat. Imma mbagħad hemm ukoll ir-realtà. Pereżempju, jekk nieħdu il-Ministru tal-Finanzi tagħna bħalissa, diġà qal dan illi jekk il-poplu tagħna ma nħallux jikber, se niġu fi żmien illi ma tkun sostenibbli illi jitħallsu l-pensjonijiet, pereżempju, għax mhux se jkun hemm flus biżejjed. Allora dal-pajjiż fejn sejrin immorru? Nistgħu nagħmlu regola illi malli inti tilħaq ċertu età, inti awtomatikament tingħata pakkett. Jekk inti jkollok il-vantaġġ soċjali li għext iktar minn 70 sena u ma nafux kemm ikun baqalek iktar minn ħajja tiegħek, m'għandekx inti l-aħħar snin ta' ħajtek tqatta'hom fi stat ta' povertà. Jew li trid tiġġieled biex Ma minn fejn ħajitħallsu f'din l-ipotezi tiegħek jew f'dal-proponiment tiegħek, kif ħajitħallsu? Għalhekk irid li tkun hemm strateġija mill-istat u mill-mexxejja illi jikkontrollaw dak li jsir fl-istat biex propju jaraw dawn il-fondi minn fejn ġejjin. Sewwa? U fil-fatt dal-aħħar għamel appell biex il-mudell ekonomiku tal-pajjiż jinbidel. Ma nibqgħux dipendenti fuq li ndaħlu dejjem iktar barranin. Ma nibqgħux dipendenti fuq il-kostruzzjoni u l-ħerba li din edha tagħmel fil-pajjiż. Infatti il-Prim Ministru enfasizza anke f'diskors li għamel reċentement il-kwalità tal-ħajja rridu nieħdu ħsieba, l-edukazzjoni rridu nieħdu ħsieba. L-edukazzjoni fil-pajjiż marret mill-lar għall-lar għax in-nistana by and large, b'mod ġenerali, ma jridux illi jistudjaw, ma jridux illi jipperfezzjonaw, jew inkella jippreferu imorru barra għax għandhom kwalità ta' ħajja aħjar. Minnaħa l-oħra ma rridux inħallu għaqdiet bħal laqda tal-iżviluppaturi tagħmel li trid. Illi tmur Kastilja din għaluha pubblikament. Inkellem il-Ministru, inkellem it-tali persuna, jassigurani l-proġett tiegħi se jsir u ngħaddu. Jiġifieri jiena fil-fema tiegħi l-awtorità tal-ippjanar hija waħda mill-iżjed istituzzjonijiet inkapaċi illi kellna. Nieqsa mill-professjoni u allura korrotta illi kellna. U qed imbagħtu l-konsegwenzi. Inti kif tagħti permess biex fuq blok ta' appartamenti li kien mibni, per eżempju, għal 2 solari u bit-3 appartamenti iġġelu jitla 4 solari oħra, plus penthouse u ma tagħtix każ u fejn se jmur id-dranaġġ u kif se jiġu organizzati l-ilma u kif se tkun l-istabilità ta' dal-pajjiż. U meta tkun hemm u tipprova tqajjem dal-vuċi, jgħidulek dawn il-bord imnejjek illi hemm, aħna kull ma jinteressana jekk il-perit jgħidilna
illi it-tul tal-bini huwa l-istess simmetriku mal-kumplament ta' triq li mhux dejjem ikun il-każ. Aħna ma nagħtux każ il-problema ta' dranaġġ, il-problema tal-inkonvenjenza li se tinħoloq, il-problema jekk irid xi xogħol internament strutturali, din ifisser l-awtorità tal-ippjanar qiegħda hemm biex takkomoda u hija istituzzjoni korrotta. U għawek huwa post fejn l-istat għandu jintervjeni imma qed jintervjeni skontok mod ħażin. Le, l-istat mhux tal-li mhux qed jintervjeni. Tal-li qed jaġevola L-istat qed iħalli kellna deċiżjoni toxxeni. Postijiet outside development zone illi jaqbatu jitla bini, postijiet illi qegħdin jarqu il-wirt arkitettoniku u tradizzjonali illi dan il-pajjiż kellu u ma jitkellimx. Meta kellna provi ta' korruzzjoni, kellna provi ta' conflict of interest, kellna provi illi nies qed jiġu eġavolati b'arranġament ħok li dari u jien inħok tiegħek. Le, l-istat ma proteġix il-pajjiż. Infatti hawn ħafna dgergir kontra l-awtorità tal-ippjanar mhux talli kellu jitneħħa CEO biex jiġi CEO oħra, kellu jkun hemm riforma fl-ambjent da xi tfisser taqbad u tagħti permess jitqaċtu s-siġar li jkunu ilhom mijiet ta' snin biex imbagħad tiġi titħaqbina u tgħidilna ħaniżra siġra meta se jgawdi għall-poplu. Mit-sena oħra, it takes years biex siġra tagħtik il-benefiċċju tagħha. Ġifieri kollox qiegħed isir b'arranġament ta' bonuses, ta' perkaċċi, tal-commissions illi jittieħdu u ħafna mill-kuntratti m'hemm ebda dubju hemm il-ħmieġ u l-ħaxi fihom. Ma x'għandna bżonn nagħmlu biex insewwu din is-sitwazzjoni? Żomm għandek xi rata li għandha x'taqsma li konna qed ngħidu. For poverty and social exclusion. Ma data shows the rate of individuals at risk of poverty or social exclusion also dipped to 20.1% from 24.6%. Ġifieri din imsena hi. Rapport li ħareġ jumejn ilu. Danna jumejn ilu ħareġ. Ġifieri tjiebet l-affari. Le xi tjiebet. Iva. Ma tjibitx. Ara l-klassifika, aqra sew x'qed jgħid. Data shows the rate of individuals at risk of poverty at social exclusion also dipped to 20. Social exclusion. Naqset, ir-rata naqset. Le, marret. From social exclusion marret. From 20%. From 24.6. Le, from 24.6 to 21.1%. Pero jena għaddi kif kellimt tal-alleanza tal-fqar. U għalli li s-situazzjoni spisa ma tantx li sejra l-qoddim. Fissa jkun hemm xi rajtu kollu l-artiklu. Ejja dawn is-soup kitchens li qed jiżdiedu kemm nies qed imorru biex jieħdu dik l-ikla ta' kuljum f'dawn l-hekk imsejħin soup kitchens, fil-knejjes, fil-parroċċi. Naraw meta jagħmlu dawn l-hekk imsejħin ikliet tal-miliet, il-faqar qiegħed hemm u n-nies qed iwossuh. Mela, għawek għontub. Despite the positive trends, the rates are still considerably high, with over 85,000 people in Malta still living in households with an income of below 9,744. Ġesu. Ġo household, according to the European Statistics of Income and Living Conditions. Last year, putting us right below the European average. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenza tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa saw, bro. Mela, ismani, ħamurru wahda l-ura għal dik tal-11,000 euro grant, ħanalqu dak il-kapitlu u mbat minn hemmhekk. Saba imma. Ija sabxa ħaġa. Kemmu bravu ta' Ġuli. Il-Google kapaċi. Imma ta' U għandu la delta Google hija biss għodda.
Sewa, u Hija sewa. l-ħaddiem irid ikun jaf juża l-odda. Eżatt. U irrid ikollu moħħ Adele jisema. Adel. Great opera Adele. La vita. Ta' mini l-opera Adel. L-opera ta' huwa kompożitur tal-1672 għandikum min ixċert imma jismu Schulz, għax mill-Awstrija. Kont taf li msemmija wara opera? Sab Ġiljan? Mela, mill-riċerka li għamilt il-11,000 naħseb kważi ċert li il-11,000 li jirreferu għalija Ivy Grant. Għalix l-11,000, pero miġiex relatata mal-fat li dawet jizaw bħala taxis, miġiex relatata mal-fat li. 11,000, Julian, biex jixxu l-karozza. Eżattament. Karozza kem tiswik fil-verità? Minu? Dik il-karozza. Dik it-tip ta' karozza għandek 20k plus Li usually. huma jkun qed iħallsu 9 u l-gvern ħallas 11. Mux, somma kbira. U x'qed jagħmlu dawn? Imma huwa importanti li sottolinjaw li dik il-grant jista' juża kwalunkwe persuna. Le. Il-grant ingħata l-persuna. Imbagħad dak il-persuna peress li ma jistax jaħdem 24 sija f'24 sija għax kulħadd jgħajjad, jagħmel tim ma' tlieta erboħra U jdawru l-karozza bejnieta. u- Le ma li qed ngħidlu li jekk jiena għadar nistemma ħorrit nixxi karozza ta' din it-tip, il-gvern li ħaj sussidjani bi 11,000. Le, mux li lek il-barranin. Le, anka lejni, dik il-grant li sab Julian hija relatata ma l-electric vehicles, qed nifhem sew. Eżattament, u hemm Mal-hybrid. gradi differenti, ġil Pedelex jieħdu mal-hybrid, 500 euro, jkunu cargo Pedelex u hemm listi sħaħ tieħu sa 2,000 per vehicle u Il-grant jibqgħu mhux xelajn. esklusiv għal barranin imma huwa It's inizjattiva. simply biex related on the inċentiv car seri. that they buy. Anyone who buys that type of Ma car. il-punt, John, mhuwiex dak, il-punt huwa illi inti qed tagħti grat il dal-persuna li jista' juża it-taxi. Inti taf dan għadu jasal minn barra. Dik hija X'rekord għandu f'pajjiżu jew x'għamel jew m'għamilx u mbagħad tikkastiga ċittadin Malti tal-li 26 sena ilu inqabad ġej fuq vapur b'joint meta llum illegalizzajna l-kannabis. Ara, jekk mhux qed isir skrutinju tax-xorta tan-nies li qed jitlu fi xtutna min-naħa tal-gvern tagħna naqbel miegħek. Li mhux qed isir. Huwa nuqqas enormi. It's common knowledge. Illum l-aġenziji qed jirregolaw, jiena nsaqsihom. Ma l-aġenziji ma jdux jippreżentaw kondotta Jiena evidenza. nitkellem magħhom. Dawna jagħmlu advert f'dak il-pajjiż, tmur għandhom u daw jgħidulek isma', tmur hemm mhux se jkollok problema, se jkollok il-license, kun tista' taħdem hemm, kun tista' suq, dan hu s-salarju li se tieħu, is-salarju li rċevuhu. Nixtieq li nibatuhom daw nibatu naqda l-mistoqsijiet lill-Identity Malta. Tipo, isma, qed isir xi xorta ta' fidejk qed tikteb del. Isma, iktar importanti minn kwalunkwe ħaġa li għadna lejla dak ir-ritratt. Dak huwa dak kien fit-teżi tiegħek. Dak huwa tat-teżi sibnieh. Dak kien fil-faċċata tat-teżi u għalla fil-lom il-professuri meta ġew biex jagħmluli. Il-vajva, kif qed tajt int, ovvjament biex ikunu daqsxejn ironiċi, kienu qalu it was the most exciting experience li għandna f'din it-teżi. U ċe ir-ritratt ta' Emi Pezzina hemmhekk kif kont fin-1976. Mela, ħanaddu sa għall-aħħar parti ta' din it-taħdita brevi mu frivola li kellna bejnietna? Le, frivola, le. Brevi laqqas. Brevi laqqas ma kienet erudita, pensattiva, profondita u anka informattiva għal-ġid tal-poplu tagħna u ta' fej qed jisimgħuk. Taħseb li kien hemm talim fiha din it-taħdida? Jina naħseb kien hemm ħafna talim għax missejna fuq diversi punti fil-ħajja soċjali Maltija, fuq il-ħajja ta' bejn miż-żewġin, fuq il-ħajja ta' tfal, fuq l-ekonomija tal-pajjiż, fuq l-ipokrizija tal-Knisja, fuq it-twemmin nisrani, fuq il-ħajja intima ta' bejn in-nies li jkunu iż-żewġu, fuq id-drogi, fuq l-alkohol, fuq it-tipib, fuq is-sewqan, fuq l-ambjent. Ma xemm miżjed li ma nistgħux immissu, dik inkomplu darb'oħra.
Mela, il-patruni jistaqsu minn ġuba minn Maple, partikolarment minn Sourdough li dal-axħar nisħaq. Ek, tajjeb, ek, naqlaw. Fadal, Sourdough barra, diġuħami, Mela, il-Sourdough li hija l-ħobza ta' l-għazla tiegħi ta' familti f'dan il-punt, fejn hija ħobza low GI, jiġifieri, ma tnefħekx, ma tħedlekx, plus li hija li għandha toma vera tajba u hemm għażla wiesa ta' tomijiet. Incidentalment, il-Maypole, per eżempju, għandhom restaurant il-belt, Tanenu. Illi dak jispeċjalizza ħafna fi kel Malti. U jagħmel kel Malti tajjeb u ikun hemm ħafna nies fuq dawk li mwejjed tal-ħġieġ hemmhekk illi għandhom huwa restorant illi huwa kommendibli ħafna biex jippromovi l-kultura tal-ikel Malti. U Nenu huwa xi ħadd li għandu passjoni kbira l-ħobża Maltija. Int il-Nenu tafu? Iva, nefu. U fil-fatt għandna proġettat li f'xi punt għandna bżonn nġibu l-Nenu għal-Tatidax. Għandu ħafna xi dwar l-istorja kulinarja tal-pajjiż, plus kif qed ngħidlek għandu mħabba għal-tiswir tal-ħobża Maltija, xi tfisser kulturalment, bniedem interessanti ferm. Mhux interessanti biss, u għamel suċċess fil-qasam tiegħu meta tqis id-diversi friaj tal-Maple madwar il-pajjiż li naturalment qed jagħtu kontribut għall-identità u l-kultura Maltija. B'dak is-sens għandna nipproteġu. Da żgur. Bilna, mela, l-ewwel mistoqsija ġejja minn Antonella Muscat. One can say that a bipartite political scene has caused polarization of opinions and that parties thrive on it. Is cross-collaboration across parties for the common good ever likely or seen as acceptable? What is the likelihood a third party will ever be able to gain ground? Is constitutional change necessary for this to happen? And if so, what do you feel are the next steps for? Bro, daw l-mistoqsijiet ittaqsamhom li tipo one Bible at a time. Mela, naqbdu l-ewwel biċċa. One can say that a bipartite political scene has caused polarization of opinions and that parties thrive in it. Okay. Is cross-collaboration across parties for the common good ever likely or to be seen as acceptable? Il-żewġ partiti politiċi ewlenin huma saħta fuq is-soċjetà tagħna. Dawna ħolqu mekkaniżmu legali u soċjali illi ma jistax ikun hawn il-vera demokrazija. Semmejtlek l-eżempju tal-awtorità tax-xandir. Xiġifieri fuq l-awtorità tax-xandir m'hemmx nies indipendenti li jiġu jqumu miż-żewġ partiti. It-tieni, għandna l-istazzjonijiet televiżivi u tar-radju taż-żewġ partiti. Ħlief diskors preġudizzjali kontra naħa u favur in-naħa tagħhom ma joħroġ. Ma nistazzjon la fin-net u laqqas fil-wan u min ikun fil-gvern bħalma l-każ tal-Labor bħalissa fil-Public Broadcasting Services illi aħna nistgħu ngħidu dawna qed jagħtu il-femit kollha tan-nies involuti. Inħoloq mekkaniżmu, pereżempju ħudi l-oxxenità biex indaħlu tinax il-mara fil-Parlament li ma ġewx eletti, imma il-żewġ partiti politiċi ħolqu mekanizmu kif 6 nisa fuq in-naħa tagħhom li ma ġewx eletti u 6 nisa fuq in-naħa l-oħra li ma ġewx eletti sabu lulhom infushom. F'Parlament illi għal it-tikka ta' pajjiż li għandna 71 membru tal-Parlament hija oxxenità. Imma mbagħad min nisa li ma ġewx eletti, per eżempju, kien hemm 2 mill-Alternativa Demokratika u l-Partit Demokratiku. Sandra Gawci u Toto ma nafx isimha. Mina tolu? Ma sibx li tsaw Sandra Gawci, kienet l waħda? Sandra Gawci u mina xil-ma toffisa. Ċiġifieri dawn mhumiex fil-Parlament biex imbagħad fajna nies hemmhekk illi mhux qegħdin kapaċi. Il-personalità meta tkun f'dal partiti titlifa għax tittoqgħod bħal hekk magħluq. You have to toe the party line. U
ma jistax ikun hemm qatt il-possibilità li t-tielet partit kif inhi s-sistema tal-kwota bħalissa u kif jinħadmu d-distretti li jista' jkollhom rappreżentant. Iva jrid ikun hemm bdil u jrid ikun hemm fil-Kostituzzjoni kriterju li jekk partit ilħaq ċertu kwota ta' voti kif għamlu l-Alternativa Demokratika u l-Partit Demokratiku dawk għandhom ikollhom rappreżentant fil-Parlament. Mhux għandna 71 momji illi jridu joqogħdu fuq id-direttiva li jtihom il-whip tal-partit u ħafna drabi ma jitkellmux. Ġviri ti taħseb li jekk titlaħaq kwota nazzjonali jettajt? Kwota nazzjonali. Jekk titlaħaq kwota nazzjonali għandhom il-partit insomma jkollhom xatt li jirrappreżenthom fil-Parlament. Kif kien isir qabel sinna indipendenti, jiena niftakar, fl-1962 kena Kamra ta' rappreżentanti b'ferm inqas nies, ma' 5 partiti. Kellek il-Partit Laburista, kellek il-Partit tal-Ħaddim Ansara, kellek il-Partit Nazzjonalista, kellek il-Partit Nazzjonalista Demokratiku, kellek il-Progressive Constitutional Party. 5 partiti li kollha kellhom il-vuċi tagħhom. Sewwa imbabdit l-amalgamazzjoni l-Partit Demokratiku Nazzjonalista li kien immexxi minn Herbert Ganado Guido De Marco. Inaqdu fil-Partit Nazzjonalista il-Partit taż-Żgħażagħ aw tal-ħaddiema Insara li kien immexxi minn Tony Pellegrini. Ukoll sfuma fix-xejn meta Tony Pellegrini għamluh kap ta' Xandir Malta, ikun hemm dan il-lobbying. Illi bil-Malti ġew dawn iż-żewġ partiti biss, il-Partit Progressiv li kella Mabel Strickland, naturalment meta Mabel Strickland ma baqgħetx għall-politika, sfuma u spiċċa fix-xejn ukoll, għandna bżonn li konna U taħseb li l-unika mod li konna tielet partit fil-Parlament huwa billi issir din l-emenda fil-Kostituzzjoni. Tissir emenda fil-Kostituzzjoni, emenda fil-electoral law illi jekk inti jirnexxielek globalment iġġib numru ta' voti għandu jkollok siġġu. Biex dan isir, John, irridu nibdlu wkoll id-distretti. Ma jistax ikun ikollok 13 il-distrett fuq dal-pajjiż żgħir tagħna, allura għandek tagħmel Għawdex pereżempju distrett wieħed. U Malta mill-12 il-distrett illi qegħdin forsi tirreduċihom għal 6 anka dik ħafna, u dana biex tagħti l-possibilità kif isir fil-kampanja għal Parlament Ewropew li issa se jkollna f'Ġunju tas-sena 2024. Però fil-kuntest ta' voter turnout li dejjem qed titbaxxa. Jiġifieri li għalija dik hija sinjal li ħafna nies jaqblu miegħek li s-sistema taż-żewġ partiti m'għadhomx in-nies qed jiddejqu, in-nies m'għandhomx fiduċja f'dawn iż-żewġ partiti. Ma taħsibx li allura t-tielet partit f'kuntest ta' poplu li dejjem tisir naqra iktar hemm xebba jekk għall-argument jaqbatu jimmira r-riżorsi tiegħu. Jien naħseb żballi jagħmlu pereżempju bħall-Alternattiva Demokratika li ovvjament huwa partit żgħir b'riżorsi żgħar li jifrex il-kampanja tiegħu fuq Malta kollha. Fuq Malta kollha jekk inti għandek riżorsa ta' ten trid taqsamha fuq 13 il-distritt kontra partiti li għandhom riżors ta' 1000. Jiena naħseb li xaħat bħal wieħed minn dawn il-partit iż-żgħar, insomma, għandhom jaqbdu r-riżorsi żgħar tagħhom u jiffokawhom pereżempju fuq żewġ distretti jagħmlu studju. Il-soluzzjoni, John, hija li tibdel is-sistema ta' distretti. Imma kif fis-sens li ma nasibx li dik tista' ssir. Tista' ssir, ovvjament tista' ssir. Ma jridux. Imma x'in l-inċentiva biex issir. Qed tifhimni? Allura b'xi mod iridu daw in-nies li jixtiequ li jkollna aktar pluralizmu, iridu jsibu mezz li l-loba jilabuha fir-regoli li għandna bħalissa biex forsi jaslu fil-Parlament biex mbagħad forsi minn hemmhekk isir dan it-tibdil li qed tipproponi int li jiena naqbel miegħu. Però bħalissa mhux qed nara inċentiv l-Labor laqas nazzjonalisti biex il-Kostituzzjoni tinbidel. Ħalli nkunu ċari, illum biex tmexxi kampanja elettorali mhux trid eluf, trid miljuni. U anke wasalna l-biljuni. Kampanja nazzjonali, għalhekk qed ngħid li
jista' jkun li hemm mezz li tagħmel kampanja li flok tifriċa fuq in-nazzjon kollu, taqbad żewġ distretti u tajt isma' jien għandi 100,000 euro. Dal 100,000 euro ma se jieħ nifriċa alla ma' Malta għodex u kemmuna kollha, jiena ħan nagħmel impatt imkien. Aħjar naqbad pereżempju id-distrett ta' Sliema, pereżempju id-distrett tal-Belt tal-argument, u nimmira naqbad daw il-100,000 u nitfa' 50,000 u 50,000. Flok nitfa' dawk il-ftitiet kollha u nxerridhom, naħseb dak il-każ b'naqra għal communication strategy, naqa training ta' kif tipperswadi, naħseb hemmhekk iktar ikollhom l-opportunità li jtellaw imqarbni dem wieħed fil-kundizzjoni elettorali li qegħdin bħalissa. Ma bilx miegħek jiena nemmen illi jekk irridu nżommu dawn it-13 distrett li daddaqxej ta' pajjiż m'hemmx ħtieġa ta' 13 il-distrett. Naqbel. Aħna rridu nagħmlu. Jekk pereżempju l-Alternattiva Demokratika Partit Demokratiku li skont Sandra Gawċi wara l-elezzjonijiet tal-membri tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali, pereżempju di ma semmejniex l-ineffiċjenza tal-kunsilli lokali. Taqbad li xfuqa, spieg għaj li xtaħseb fuq il-sebtin. Dina li namlu, għanna niġbru kem ikollhom voti l-alternativa fuq il-13 il-distret. Naqbel miegħek. Ma bemx inċentiv biex jagħmlu il-partit il-kbar, mhux se jagħmlu lek għaddik. Żgur, għalhekk irid issir revoluzzjoni tal-ħsieb għax il-poplu xeba. Għanna statistika li kważi bej 21 u 25% tal-elettorat la jridu l-Partit Laburista. U laqas jridu il-Partit Nazzjonalista. Issa, ġeografikament, per eżempju, sar studju biex nsiru nafu fej qegħdin daw in-nies, għax jekk issib li għandek konċentrazzjoni kbira, per eżempju, fiċ-ċentru ta' Malta, immaġi daw il-25%. 3/4 minnu għedin fiċ-ċentru ta' Malta fejn għandek żewġ distretti. Mela taqbad u titfa' l-finanzi f'dawn iż-żewġ distretti fejn għandek salt nies mxebbajn. Jiena naħseb li hemm mod li ssir strateġija ħafna iktar aqlija, ħafna iktar meqjusa biex to beat the two parties at their own game. Ħalli mbagħad tidħol u jkollok leħen biex tipproponi dali jettajt int li jena laqbel miegħu, però mhux qed nara inċentiv biex daw iż-żewġ partiti jiftħu l-bibien għal xi ħadd li se jeddilhom il-jett li diġà għandhom. Le, dawna ella semmejt il-nom l-ewwel kif isejħilhom norm l-ewwel. Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista fejn jaqbilhom huma prostituti. Hu din ġifieri idaħlu ta' xulxin. Hu in-nisa illi qegħdin fil-Parlament mingħajr ma ġewx eletti. Issa, jiena nista' nassigurak għax ovvjament kien hemm żmien meta kont involut illi kemm il-Partit Laburista u kemm il-Partit Nazzjonalista jafu preċiżament kemm hawn nies illi laq ivvutawlhom ara kemm baqa' voti kien hemm mal-Kummissjoni Elettorali. Daw paċenti morru jiċċekkjaw min kienu dawn in-nies li ma marrux jivvutaw. Nikunu jafu wkoll mir-rapporti li jsiru mill-gruppi interni ta' kull partit dwar fej kull distrett u fej kull lokalità qiegħda tmur jew ma tmurx. Ovvjament ma jippubblikawhomx għax huwa tarif konfidenzjali li huma biss jafu u għalhekk ċertu proġetti jsiru f'ċertu lokalitajiet biex jippruvaw ħajru lin-nies temmek jaqilbu l-folja u jmorru mal-partit li jkun qiegħed fil-gvern. Il-verità hi illi il-vuċi komuni tan-nies li huma sinċiri jgħidulek l għandna fiduċja f'partit u laqqas fieħor. Hemm bżonn ta' partit b'saħħtu ġdid, tielet partit, imma anka daw bejnietom jiġġieldu għax hekk issemmi l-Alternattiva Demokratika, Partit Demokratiku ma jitkellmux mal-Partit tal-Abba, pereżempju. Il-Partit Popolari ftit li xejn tisma' bih. Il-Partit Popolari għandu alleanza mal-Imperium Ewropa u da biex mbagħad ma nsemmux il-kandidati indipendenti. Hemm bżonn ta' ristrutturizzazzjoni u l-aqwa soluzzjoni għalija għandha tkun kunsill ta' nies li huma impenjati la li jkunu ma' partit u laqas jkunu ma' partit ieħor ikunu qegħdin hemmhekk barra mill-inkwadratura tal-Parlament u dawn ikollhom ċertu deċiżjonijiet li fl-interess tal-pajjiż jieħduhom mingħajr konsultazzjoni maż-żewġ partiti l-kbar. Mingħajr konsultazzjoni tal-Parlament, ġifieri? Mingħajr konsultazzjoni maż-żewġ partiti l-kbar.
Iġifieri, il-Parlament huwa ikkontrollat minn persuna fuq in-naħa tal-Partit Laburista. Minn persuna fuq in-naħa tal-Partit Nazzjonalista, l-Speaker m'għandux vuċi. L-Speaker jipprova jikkontrolla, mbagħad hemm il-whips tal-partit. Għandek whip fuq naħa u whip fuq in-naħa l-oħra. Robert Kutajjar il-whip tal-Partit Nazzjonalista, Andy Ellul il-whip tal-Partit Laburista. U daw jgħidulhom din hija id-deċiżjoni tal-partit kif għandkom tivvutaw. Sewa. M'għandkomx titkellmu u tarhom ir-rappreżentanti tagħna. Kemm hawn rappreżentanti tagħna għajr il-Prim Ministru li jqumu u kapaċi jagħmlu diskors mingħajr ma jikkonsultaw il-karti li ma jmurx il-fsul kallu ta' xulxin. Allora dawna mhux nies denji tal-Parlament, għax inti parlament isimhom miegħu. Allora, is-soluzzjoni tiegħek x'inhi f'dan ir-rigward? Is-soluzzjoni tiegħi hija li għandu jkun hemm kunsill li jkunu impenjati li ma joħorġu ma l-ebda partit, laqqas li jkollhom pożizzjoni fil-Parlament u l-ebda pożizzjoni fis-soċjetà u dawna jfasslu regoli ta' kif il-pajjiż għandu jitmexxa. Skużani, kitibli li qed nistema' nħoss meta noħod nifs, imma xi nagħmel jekk ma rid mejjed. Għallek? Lex, kultant meta noħu nifs, tisma' l-maħta til għal-għajnejja. U Julian m'għandux pjaċir biha. Dik hija xi ħaġa naturali, rridu naċċettaw dak li joħroġ u jidħol minna b'mod naturali. U ngħidu flimkien ikun infaħħar il-munej. Dejjem ikun infaħħar. Is there space for education in philosophy and politics at a younger age, and would this translate to investing in a different kind of future politics? Biex għanna nalmu l-tfal fl-iskola l-filosofija, l-politika. Ġon, it-tweġiba hija bħalissa l-Università introduċiet kors propju dwar il-politika. Sewa. Biex nies ikunu jieħdu grad, ikollhom livell ta' ċertu edukazzjoni dwar l-istrateġiji fil-ħajja politika. Jiena nemmen illi l-fatt li naqqasna il-kwalifiki għal ħafna korsijiet l-Università hija fatali. Jiena niftakar biex bdejt il-kors tal-liġi 7 Advanced, Latin, filosofija, ekonomija, storja. Dawn rrid tistudjom, you understand, Latin. Illum ma jafu xej. Illum bil-kemm jafu jitkellmu bl-Ingliż, jekk ituhom pass f'English language, ituk il-konċessjoni biex jekk ma tgħaddix bil-Malti. Għamil 7 A-levels inti għad? 7 A-levels. Biex bdejt il-kors. Biex għamilt. U dak kienu rekwiziti jew għax? Iva, skur, kien hemm kompetizzjoni. Kull ma konna fl-awla manja tal-Università tal-Belt konna 200 student, per eżempju. Illum għandek villaġġ sieħ tal-Qroq, xi 13,000 student. Sewwa, il-barranin irridu jħallsu, però il-livell ta' studju naqas. L-Università kien anke kif tilbes ħadd ma kien jazzar dajmu b'nofs wejjeġ imqattajn, you know, anka jpejpu il-ħaxixa, xi studenti. They have a good time, they have buzz. Studju għandu jfisser studju. Jiena nemmen. Ma tistax tkun libes short su flok ta' ċingi u tmur tistudja u tkun. U ħan nispjegalek għaliex. L-abito vera non fal prete li kiena nilbes da' assis, ma jfissirx li jiena assis, pero il-fatt li tkun libes bċertu dekor u bċertu dinjità, dan ħajlissem fik ċertu serjetà tal-ambjent li qiegħed fih. Sewwa, jekk inti tmur isu ix-xejn mhu xejn, dik il-professjonalità u s-serjetà iġġelek tieħu kollox b'mod leġġer. U hekk qed isir. Ġieli tikkożettajt li l-biss għandu jkun parti minn dan il-proċess ritualistiku. Absolutely. Li jinti la darba l-bist il-kostum kważi qiegħed hemmhekk biex ifakkrek li dan huwa impenn li inti tittieħdu bis-serjetà. Aħna bisħana kollha li nħossu, anke meta mmorru naħdmu każijiet fis-sajf, irridu nkunu biġlek, irridu nkunu bl-ingravata, hija diskriminazzjoni li jiena nara avukat mara b'sidera barra. Sewwa b'dara nofsu barra, ġejja b'miniskert, xiġifieri. Jekk jiena qiegħed biġlek u biqmis u b'ingravata, inti għandek ikollok dekor illi tilbes bl-istess mod. Aħna maħniex hawn biex noqogħdu naraw ix-xuq tas-son ta' dik. Kemm huwa kbir is-sider ta' dik, kemm hija skulata, kemm iż-żegżeg.
Kont anka fiqrati il-Belgium, kont fiqrati Washington, il-Supreme Court. L-avukati nisaw irġiel huma neutrali. Irridu jilbsu b'mod illi bil-bisom mhux jipprovokaw, imma iġeluk tħoss sens ta' serjetà u dinjità tal-post fejn inti qiegħed. Ġinti taħseb li meta in-nies jilbsu b'mod li huwa imqaċċat, tidħol fid-dinamika ċertu inferenzi sessuali li mhux postom hemmhekk. Li mhux postom. Għax dak il-ħin inti trid tkun qed taħseb purament fuq ix-xogħol li qed inti tagħmel. trid taħseb fuq il-liġi u l-ġustizzja tidher li qed issir. Mhux biex toqgħod tara ix-xuq ta' son ta' dik, jew kemm għandha miniskirt jew kemm hija skullata f'sidra. U x'taħseb fuq min jgħidlek imma dak mhux inti tikkontrolla ruħek m'intix għadnimal. Le, di mhix kwestjoni tikkontrolla. Dan huwa l-interess soċjali, l-interess tal-pajjiż. Daka jista' jwassal biex ikun hemm mument ta' destrazzjoni. Jekk iva, ir-risposta għandha tkun mela jrid ikun hemm regoli u ħin għal kollox. Mela, l-mistoqsija li jmiss? Minn Luke Vassallo, sejjaħt iż-żmien li għamilna taħt ir-Renju Unit imbarazz. Ma taħsibx ma kienx imbarazz imma kien żmien ta' talim u ta' formazzjoni. Għax wara ftit deċenji li għamilna indipendenti donnu badna n-niżla. Din hija domanda interessanti ħafna u ma rridux ninterpretawha ħażin. Kif daħlu l-Ingliż fil-pajjiż? Aħna tlabnihom biex jiġu huma ħalli jgħinuna inkeċċu il-Napoleon u s-soldati tiegħu meta dawn għamlu 3 snin Malta u infatti imbagħad. U beda ir-Renju Ingliż. Issa, ir-Renju Ingliż tawna l-sin, tawna l-Ingliż. Imma beyond that, xtaw lil-Maltin? Ma taw xejn. Sistema parlamentari, per eżempju. Mamlux żviluppi li taqbel lilhom. Ara kemm domna, għatma kenna il-ridini fidejna, għatma għallu nisma l-affarijiet interni ta' pajjiżkom, id-deċidewhom huma. Dittiġi ftit. Però kien naħseb samaċ sirna nazzjon. Hemm ħafna records, per eżempju, ta' nies Maltin li kienu f'pożizzjonijiet għolji fi-civil service. Issa ta' nies zik f'pajjiżek, għal-ħares ma tkunx pożizzjoni għolja fil-civil service, ċaħat Malta ma jkunx pozizjoni għolja fil-civil service, pero ovvijament għanem il-kuntest storiku u tu kultant anka jekk il-mizin jieġbet li jennaħa negativa, xorta naħseb li kunem elementi pozittivi u l-fat li kienem dan il-tiswir ta' tradizzjoni ta' nies per eżempju fit-ċivil Maltin ħejjina biex umbat la darba ħadna l-indipendenza, umbat il-Helsin u sirna Repubblika. Ma bdejniex fil-baħ, imma konna nafu kif jaħdem iċ-ċivil, x'inhu ma l-ruoli, kif għandna namministraw, biex kien dik li kellna bdejna għall-inqas ninteraġixxu mal-kunċett ta' parlament, per eżempju. Nibdew. L-għonet, aħna konna nazzjon ferm qabel ma ġew l-Ingliżi. Meta taħseb li bdejna nkunu nazzjon? Il-fatt li aħna kenna il-sinna, il-Malti, li aħna kenna art li stajna nsejħula Malta, li aħna kenna tradizzjonijiet u l-kulturi tagħna skont dak iż-żmien, dawn jidentifikawk bħala nazzjon. Imma l-art qatt ma kienet tagħna. L-art kienet tagħna żgur, ġiet kolonizzata. L-ewwel mill-Feniċi, u mbagħad mill-Kartaġeniżi, u mbagħad ġew l-Arab, u mbagħad ġew il-Kavalleri, u mbagħad ġew ir-Rumani. Meta kien l-ewwel darba li nistgħu nħarsu lejn l-istorja u naraw evidenza ċara ta' nazzjon Malti? Le, l-evidenza ċara ta' nazzjon Malti dejjem kienet hemm. Kieku ma kien iċċemm, ma kienux jgħidu isma' aħna rridu nikkolonizzaw jew nieħdu dan il-pajjiż, dejjem kien hemm reżistenza illi dawna dan il-poplu iżomm l-identità tiegħu. Ħafna ipprovaw jaħduna, l-Ingliżi, infatti anke mintof kien hemm żmien meta rid jagħmel l-integration. Imma dan għamilhom kondizzjoni, il-patt ikun dak li għandkom intom bħala Ingliżi irid ikun tagħna bħala Malti u daw ta' nazzjon snob li hu għadhom snob sal-lum l-Ingliżi
għax titkun pajjiż ċoċ illi taċċetta ħniżrija ta' re u ħniżrija ta' reġina mitta dawn għalleċ korrotti u babsu u li dom imħawdin u xorta l-Ingliżi għajdu. Però kien hemm punti fl-istorja fejn ma naqbilx miegħek fuq l-Ingliżi fis-sens li kien hemm żmien fl-epoka kien hemm żmien fl-istorja tal-Ingilterra, skużani għedna, fejn ħoss li kienu qed jgħinu biex javvanzaw iċ-ċivilizzazzjoni, inti sejjaħ lilek il-nifsek liberali. Ħafna mill-liberalizmu ħareġ mill-Whigs, ħareġ minn ħsieb klassiku Ingliż, għajr minn hekk. Il-ħsieb klassiku ħareġ minn Robespierre. Waqt ir-Rivoluzzjoni Franċiża, liberté, egalité, fraternité. Li Robespierre spiċċaw l-ewwel tal-liberalizmu isibu fi żmien il-Whigs, WHIGH. Hija, imma il-liberalizmu li qed issemmi inti kien jinkludi klawżola illi n-nies tal-koloniji, in-nies tal-pajjiżi maħkuma kienu inferjuri għal poplu Ingliż. Kienu jittrattaw ma taħsibx li kien hemm epoka fej ħafna aħna konna inferjuri għal poplu Ingliż. Le, ma kulħadd irid teknoloġikament, xjentifikament, filosofikament. Inveċi daw ġewwa il-letteratura tagħhom. Ignoranti konna u ignoranti ridu iħalluna. Jiena niftakar żmien. Kont għadni se nibda mill-istudent nitkellem 60s. Ma konniex indipendenti. Kastilja, per eżempju, jiena kont nidħol Kastilja li dak iż-żmien kienet id-dar tal-Admiralty fis-60s. Għaliex kont membru tal-MADC. L-MADC, il-Malta Amateur Dramatic Club, peress li kellhom ħafna fuq il-kumitat membri tas servizzi Ingliżi, majors u lieutenants u colonels u dannejk kollu, biex Kastilja ma kontx titħol. Imma pala membru, per eżempju, kien ġili konna xi rehearsals u kienu jgħidulna ejjew Kastilja nitilaw mit-taraġġ prinċipali kullimkien aħmar u surdati on dialet. Is-snobizmu huwa sinonimu ma' l-Ingliżi. Fis-sens, mela fuq l-università tgħid li jisma' tajjeb li jekk nilbsu ċertu mod biex nissottolinjaw kemm hu importanti jew kemm għandu jkun impenjattiv il-ħsieb tagħna f'dan il-kuntest. Inti qed tirreferi għal pageantry Ingliż fejn li qed jagħmel qed jilħaq l-istess qan li qed tgħid inti li tgħid isma' jekk jiena nidħol pereżempju nafx istituzzjoni. Minix nirreferi għal pageantry Ingliż, irrid nirreferi li huma bil-mod kif kienu jilbsu u jiddeportaw ruhom, inti bħala ċittadin Malti għalihom kont żibel. U dana kienu jagħmluh bil-mod kif jilbsu, ġifieri noqogħdu attenti illi ma nħaltux fil-kunċetti. Mod għandek is-serjetà ta' istituzzjoni u mod għandek l-uniformi biex jinnurik illi jiena superjuri għalik, li jinti tilbis laqalzi timqatta, li jinti m'għandekx dritt tilbes zarbun, li jinti ma tistax titlattarax minn fejn itlajin, għax jien major, jiena colonel, jiena lieutenant, jiena kaptan u inti minti xejn, ċittadin Malti. U dina iva, dina li id-dejjaqni is-snobizmu ma naċċettaħim kien, anka jekk kien kont wieħed minn dawk li kienu jirrispettaw. Because I was there, a member with them. Naħdem il-plays The Tempest, per eżempju. Ma temmenx f'ġerarkija soċjali? Le, ġerarkija soċjali u tsik bħala ġerarkija le. U tsik? U tsik ġifiri. Ġerarkija fis-sens illi inti, per eżempju, ċali, Dana u Kamilla, dawn iż-żibel li għandhom l-Ingliżi, da blima dritt. Sar rep. Blima dritt dik saret reġina. La qabel kienet il-qaħba tiegħu. Sewa bitfall illi bil-pageantry kollha tagħhom żwieġi timkissru. Li qatlu il-prinċipessa Diana. Dina it-tip ta' dominanza ma naċċetta. Diana mhux itfall. Sorry, x'għad fuq il-prinċipessa Diana? Diana mhux inqatlet. Għatlet mill-paparazzi, Ek jgħidu mill-paparazzi, imma mux dak il-punt. Il-punt huwa dawna minn fej ġabu dan id-dritt. Illi huma għandhom il-miljuni, issa Dana Edward, ġab għandu 3 tfal.
għandu ġa miljoni, ma nafx kam il-kastell, ma nafx xiex, un-bat hemm in-nies edin ibatu bil-ġuħ. Dika ma naċċettaħiex. Jiena naċċetta li biex ikollok ordini pubbliku bħalma għandna fil-qrati prim ħallef, imħalfin, maġistrati, avukati, prokuraturi legali, staff tal-qorti, dak ivax huwa parti mill-ordinament ġuridiku u l-ordinament organizzat tal-pajjiż. Imma li inti U kollem element meritokratiku. imma dawn li ma għamlu xejn, ħlifottew ħajjithom kollha f'daqqa waħda jiġi ma nafx kemm il-miljuni għandu, kemm il-art għandu. Dak li jurtak huwa mhux li hemm ġerarkija, imma li din hija ġerarkija li hija imnisla minn dak li urid għax inti twilit f'ċertu familja u mhux oħra. Mhux imnisla hija mill-kunċett snobizmu illi ilu ġej eluf ta' snin illi inti għandek xi Imma meta inti tajt il-ċaħat piżella, mhux qed tisnobjaħ? Le, xejn. Tajtina ħafna ktar intelligenti minnek, inti piżella. Minix ngħid. Oqtem. Jiena qiegħed ngħid, isma' inti prova ifhem li qed ngħid. Tipprovax iddawar il-kliem u tagħti interpretazzjoni oħra, ifhem dak li qed jipprova jiġi implikat u mbagħad tagħti opinjoni, mhux qed inkellmek fuq xi ħaġa serja. U semmek rajt imma la darba mbagħad jidħol l-insult fuqha. Inti qed toħloq żewġ klassijiet ta' nies, żewġ saffi ta' nies. Meta tajt il-ħaddieħor li huwa pratikament a form of vegetable, qed tgħidlu isma' inti inferjuri għalija, jiena bniedem u npiżella. M'intix tgħidlu hekk, jien qiegħed ngħidlu. Jekk inti tuża moħħok, dak il-moħħ li takalla, jekk inti taqra u tagħmel dmirek u taħseb u tirrifletti, tasal għal konklużjoni ġusta. Sakemm inti ma tagħmilx hekk, allura inti piżella. Però li wieħed ikun piżella mhuwiex ħaġa permanenti, wieħed jista' jiggradwa minn piżella għal ħassib. Wieħed jista' jiggradwa minn piżella għal pereżempju dullija. Jekk inti trid tifhimha għax għal skop ta' żvilupp hemm għal kulħadd. Imma tittaċċetta. Imma il-piżella ma qas nista' nemmen x'qed niddebatti hemm bezzina. Il-piżella tista' xi darba ikollha l-għarfien li għandu hemm bezzina jekk timpenja ruħha? Il-piżella ġa għandha għarfien ta' hemm bezzina. Ekku, ġa għandha għarfien fin-nisġa soċjali tal-pajjiż. U dak li jkun irid jirrifletti isma' biex jiena nigradwa minn piżella għal dollija jew għal bettija jew nkella għal qara ħamra u minn hemm nevolvi biex ikolli l-moħħ ta' bniedem normali, irrid nagħmel dal-passi ta' sagrifiċċji. Ma fattibbli daw il-passi ta' sagrifiċċji. Fattibbli li wieħed. U da' sagrifiċċji l-poplu Malti f'ħafna drabi mhux ma jridx li jagħmel. Għalhekk għandna dil-passività għax kieku aħna pajjiż illi naħsbu moħħna ma nħallux 71 kretin hemm fil-Parlament jiddettawna x'għandna nagħmlu jew le, jew jitlu nies li ma ġewx eletti u għandhom pożizzjonijiet għalja u qed jgħaddu liġijiet u regolamenti u jirregolaw ħajjitna mitu ma stess mhux suppost hemm, mhux poplu piżelli dan illi ħalli rappreżentanti tiegħu jitnejku bih b'dan il-mod. Imma inti taħseb il-maġġoranza tal-poplu huwa piżella? Le, assolutament. Għax inti għamilt l-statement poplu piżelli. Il-poplu. Poplu piżelli jagħti l-idea li l-piżellaġni hija ubikwita. Le. Il-piżelli jidħlu fl-argument li aħna qegħdin nagħmlu f'din l-inkwadratura il-maġġor parti tal-poplu tagħna huwa passiv. Jara li għaddej ħażin ma li kiena x'ista' nagħmel. Jiena xi portani laqwa li diħla din il-pensjoni qiegħed ngħix nalaqħal bil-kwiet la ninkwitajin u qas ninkwita l-ħaddieħor. Dik mhijiex aċċettabbli f'soċjetà li qiegħda timraħ biex tevolvi. U hekk qed jiġri fil-pajjiż tagħna, il-poplu jgerger x'qed isir. Demostrazzjonijiet. In-nies tan-nigret marru isma' għadaw mhux se nifqgħu għawta. Imbagħad ħareġ il-permess biex isir dal-bini u kulħadd waqaf. Ma ssirx xi pass drastiku in-nies ta' Pembroke
Kemm gergru? Xorta ħareġ il-permess tad-DB fejn qabel kien hemm il-tourism mhux it-tourism. L-ITS. L-ITS. Institute for Tourism Services. Institute Studies. of Tourism Studies, l-ITS. Poplu l-ingergru ma namlu xejn meta nġu għal-prattika għax ħadd ma jrid il-fess il-kallutat. U x'inhi xi ħaġa drastika li pereżempju l-poplu ta' Pembroke għandu jagħmel? Faċli hu. Qed jinbena x-xogħol li daqet iksillek ħajtek, muru waqqa dak li qiegħed isir. Taqbad gaffa. Muru waqqada u muru waqqada li qed isir. Imbagħad nikkontestaw fil-qorti. Għamilx qatt illegali jew le. Li ma tismanix ta' zibel f'pajjiżi sempliċement biex tmur tixtri biċċa ħaġa. 15 miljun dik, meta tiswa mijiet ta' miljuni, forsi anka biljun, 15 miljun, u ħaddallam dawk ir-residenti kollha ta' Pembroke, kulħadd igergeru jaqafem. Anzi, għandna xi nies illi qed jiġbru pereżempju biex jappellaw minn deċiżjonijiet li għamlu l-autorità tal-pjanar li hija istituzzjoni ta' nies inkompetenti u fil-fema tiegħi korrotti. Kien hemm każijiet li ntrebħu bħal każ ta' Konrad Manxe illi għamel il-ġlida tiegħu flimkien man-nies tal-Gżira, però ara l-ipokrizija. Rajt il xi ħadd mid-deputati li tela minn fuq il-Gżira kemm fuq in-naħa tal-Partit Laburisti u kemm fuq in-naħa tal-Partit Nazzjonalista illi jifraħ il-Konrad Borxmanse tal-li ġielet din il-battalja waħdu, tal-li rebaħa, tal-li nduna b'er, għax da b'er, da kien flaqa tal-autorità tal-pjanar fuq każ oħra u sema illi kien se joħroġ il-permess biex il-pompa fejn qiegħda fejn il-Gżira ta' Manuel tmur fuq dana il-ġnien. L-uniku spazju ta' ftuħa l-pulmun tal-Gżira ta' xbiex u il-madwar. Induna b'kombinazzjoni, mhux xaħat għallu, u hemm di ġlieda b'sagrifiċċju personali għalih. Għax neħħewh mill-impjek li kellu, għandu żewġ titfal xu ħsieb, apparti mis-sieħba illi għandu sewwa, ma ġlieda. U baqa sostenibbli fiha, ma qalx isma' naħsel idejja għax nkun iktar komdu jekk noqgħod nilaq is-srum fil-partit tiegħi ituni xi ġob kif qed isir u nagħlaq ħalq ngawdi u kellu dik l-għażla, żgur li kellu dik l-għażla. Dak huwa bniedem li huwa ferm commendabbli u ta' min jammiraħ fiċ-ċirkustanzi. Mela, x'inhi l-istorja wara l-Alpha Liberal Democratic Party teskludi li toħroġ għal politika u jekk iva flimnaħa tal-ispettru politiku tħossok l-aktar komdu? L-Alfa. Ta' bilħaq nissottolinja li ħanitfaw iż-żewġ episodji ta' Konrad Borxmanxe fid-deskrizzjoni għaw taħt ħalli minn jixtieq jara naqra dik l-istorja f'aktar dettalji jista' jarahom ukoll. Very good. L-Alfa Liberal Democratic Party huwa id-diżillużjoni li kien hemm sija mal-Partit Laburista kif ukoll mal-Partit Nazzjonalista wassal biex propju tibda il-ġlieda ħalli jinħoloq it-tielet partit fil-pajjiż. Ma kenniex partiti b'saħħithom u allura kienet ittieħdet deċiżjoni illi jiġi format dal-partit Alfa il-għaliex hija l-ewwel ittra tal-alfabet Grik illi mill-bidu aħna ridna demokrazija liberali fil-pajjiż. Però ovvjament kif jiġri dejjem titlaħħaq mal-politika, titlaħħaq mal-introduzzjoni tad-divorzju, titlaħħaq mal-problema li konna liġi tal-familja. F'dan il-pajjiż aħjar tiffoka fuq xi ħaġa li timmerita l-interess nazzjonali, flok interess ta' grupp partikolari. Għalhekk l-Alpha Liberal Political Party użajnija biex nikkontestaw l-elezzjoni tas-sena 2004 l-ewwel elezzjoni li kellna għall-Parlament Ewropew, konna ltqajna dak iż-żmien fir-Redison San Ġiljan, il-kandidati kollha li kienu se joħorġu għal-membri tal-Parlament Ewropew, bat wara li spiċċat dik l-elezzjoni parti mill-grupp tal-Alfa waqt konna Brussels, morna fil-kwartieri tal-Partit Liberali Demokratiku fi Brussels u meta jiena u rejt ix-xewqa illi ma kienx
biħsib noqgħod nifoka wkoll mill-aspett politiku. Għax kien hemm ħafna x'għandix nagħmel inħolo il-Partit Liberali Demokratiku Lokali li għadu jeżisti għadu f'kontatti ma' Brussels u jtuħ tarif u minnaħa ta' dal-partit jagħti tarif lilhom hemmhekk, però ċertament nemmen illi għandu jkollna partit liberali f'pajjiżna illi ikun jista' iwassal messaġġ illi l-poplu jgħid aħna kapaċi ngħixu ċivilizzati mingħajr ma nkunu maħkuma mid-żewġ partiti. Meta nismak tajtek fuq li speċtanti tixtieq li jkun hawn Partit Liberali, nibda nitħasseb jekk nafx il-liberalizmu x'inhu. Għax meta tibda titkellem fuq jekk tista' sibilna naqa' definizzjoni, meta tibda titkellem fuq il-libertà tal-espressjoni, hemm speċaħil ta' liberalizmu kif nifhmu jien. Però mbagħad meta titħaddet fuq ħwejjeġ bħal drogi, xorb, sigaretti, il-bies, jidher li dawk huma ferm iktar ideat konservattivi. Mhumiex ideat konservattivi, għax inti trid taħseb l-interess globali, l-interess soċjali. Jekk aħna b'liberali ngħidu tista' toqtol il-min trid, tista' taħx il-min trid, tista' tfott il-min trid, m'hawnx liġijiet, suq kif trid, idħol f'karozzi oħra, oqtol in-nies li jkunu qed jaqsmu t-toroq. Dak mhux liberalizmu, dak libertinaġġ. Liberali tfisser illi regolamenti loġiċi li jagħmlu nies illi jużaw moħħhom mhux jużaw l-emozzjoni imma għal-ġid globali tas-soċjetà. Per eżempju, ma tistax inti ġi partitu jgħidlek, le, jien sakemm minn dumien ma jidħolx id-divorzju. Bliema dritt. Ma tistax tiġi organizzazzjoni bħall-Knisja u tgħidlek isma' dan huwa dnub mejjed. Bliema dritt. Inti min int biex tinterpreta il-Kristu. Mit inti qed tgħix ħajja ta' lussu, mit inti qed tilbes xriket jiswew il-mijiet ta' eluf b'subajk. Meta inti qed tiddandan b'ħafna lbies u b'ħafna rikkezzi fid-dar ta' Alla. Mela, ħanoħroġ waħda dik id-definizzjoni. But liberalism, political doctrine that takes protecting and enhancing the freedom of the individual to be the central problem of politics. Liberals typically believe that government is necessary to protect individuals from being harmed by others, but they also recognize that government itself can pose a threat to liberty. As the American revolutionary pamphleter Thomas Paine expressed in Common Sense, 1776, government is at best a necessary evil. Laws, judges, and police are needed to secure the individual's life and liberty, but their coercive power may also be turned against the individual. Nablu. The problem then is to devise a system that gives government the powers necessary to protect individual liberty, but also prevents those who govern from abusing that power. Qed jgħid eżatt dak li qed lekin. L-interess suprem tal-pajjiż m'għandux jiġi soġġettat għal ħsibijiet ta' individwi li għandhom biss l-interess illi jagħmlu dak li jridu. Dak huwa libertinaġġ. Liberal ifisser kulħadd se jkollu vuċi ġusta f'soċjetà. Bħalissa il-Partit Laburista mhux qed ikun liberali, laqqas ma qed ikun liberali il-Partit Nazzjonalista għax essenzjalment qed jaraw l-interessi tagħhom. Hemm bżonn li jkollna dat tip ta' partit fil-pajjiż. Mela, dak kollox minn ħatara ta' dan l-episodju tal-podcast. Ma nafx għandek xi stqarrija tal-aħħar. L-istqarrija tal-aħħar nista' nagħmel f'dan il-programm qasir illi kellna il-lejla huwa li għandna moħħ mhux biex ma jaħsibx, għandna moħħ biex jirrifletti. Li manna nieħdu stqarrijiet u l-klim ta' kulħadd ta' ħadd for granted. Sfortunatament għandna massa f'dan il-pajjiż li ma jridux jaħsbu, mhux għax mhumiex intelligenti, imma ma jridux jaħsbu għalhekk Piselli u jipprovaw jinterpretaw dak kollu illi jgħid xi mexxejn skont dak li jgħid il-mexxej. Mingħajr ma jifhmux ikun qed jgħid. Dina l-ossessjoni
illi għax laborist, inti laborist tal-dejjem. Jew alla ħarestajt xi ħaġa li kritika l-Partit Laborist. U għandna minn dawn in-nies, anka preżentaturi li jmorrulek pubblikament u jgħidu jiena jippurtani biss minn dak li jagħmel il-partit li nħaddan. L-oħrajn ma jeżistux. Din il-mentalità titneħħa u s-soluzzjoni hija biss illi iż-żgħażagħ għandna ntuhom iżjed vuċi biex ikunu jistgħu jesprimu l-opinjoni tagħhom, li jistudjaw iżjed, illi janalizzaw dak li qed isir mhux bħala wirja bħal meta ta' parsi nieħdu tfal il-Parlament u nagħmlu sessjoni tal-Mickey Mouse u mbagħad ta' parsi ngħidulhom ivvutaw, imma tfal illi jkunu kapaċi permezz ta' dibattiti jikkritikaw u jindikaw subajhom fejn dak li qed ħossu qed jonqsu mill-kbar, mill-ġenerazzjoni li suppost qed tirrappreżenthom. Allura il-messaġġ tiegħi hu għandna ħafna x'namlu biex nożżu il-libertà, id-demokrazija, il-ħelsien tal-ħsieb u l-futur ta' dan il-pajjiż. Emi Bezzina, kien pjaċir tiegħi li nilqgħu hekk f'dan l-istudju, bla dubju kienet taħdida informativa tajtna ħafna dwar xiex naħseb perswas li t-taħdida li kelli miegħek għal ħafna dibattiti lilin mill-ispazju ta' dan l-istudju, online, fuq il-channels tal-WhatsApp tagħna, fuq il-Patreon tagħna. Għal daqstant nirringrazzjak tal-ħin tiegħek. U dak kollox minna ħatana. Qabel ma nagħlaq, grazzi lill-Patreons li tissapportjaw madonna iktar ma jmur iktar tila maħta fimnieħri ġifieri. Jiena qed nara n-nies li għandna fl-studios huma kollha affaxxinanti u naf li hemm stedina minn Julian u l-oħrajn ħamorru nomu fl-istat naturali tagħna issa fil-bajja ta' Għajntu Fiha u hemmhekk waqt li nkunu qegħdin nilagħbu ma' xulxin inkantaw dili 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 dolly dolly dolly. The pleasure is all mine. Thank you. Mela, tlaqna?